dwar x'qed irednu? Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Podcast tal-ġod! Fuq il-Podcast tal-ġod! Mela, tlaqna. Merħba għal episodju ieħor tal-podcast. Illum magħna għandna lill-ħabib tiegħi Sean Bohaġar. Sean huwa beda bħala attur u direttur illum il-ġurnata huwa direttur artistiku tal-Kumpanija Teatrali Nazzjonali ta' Malta li tissejjaħ Teatru Malta. Aktar minn hekk int għamilt ukoll ħabta tidderieġi televiżjoni, għamilt Serataron. Serataron, kont għamilt xi affarijiet oħra. Mux fuq dak il-level ta' programmar le, ġviri mbat prodotti tipo adverts u hekk, mux television. Nitlu fihom ukoll. Aktar minn hekk inti wkoll bħali papa. Ejwa. Ta' tifla. Ta' tifla, ta' ċikka. Ta' ċikka. Qabli efem b'xi mod jitlu fil-konverzazzjoni wkoll. Qabel ma nibdew nixtieq nirringrazzja. Illum b'differenza aħna nirringrazzja l-ewwel lir-Rec Media li huwa l-post fej dan il-podcast isir. Il-Rec Media huwa l-ekwivalenti tal-basket ta' Mary Poppins mal-medja Maltija u letteralment nasib bħal mandu ngħid issib assolutament kollox ir-Rec Media. Vera. U anka dak li taħseb li m'għandek bżonn Mark jarfek li Mark jiġi mbagħad Mary Poppins biex ta' to a degree. Li taħseb li forsi m'għandekx bżonn Mark jarfek li jisma' b'na iktar impenn u b'na iktar ħsieb biex ta' kull meta niġiegħu letteralment Mark jara kif ħajtejjeb dejjem l-esperjenza kemm tiegħi kemm tal-mistieden u kemm il-prodott finali għal daqstant jekk tfittxu studio ta' għal kull xorta ta' xogħol. Meta tidħol il-media Rec Room kif inhi? Rec Room Media xi ħaġa insomma ħajkun hemm il-link l-ismijiet minix granke però Rec Room Media jew x'ismu l-post huwa fantastiku. Mela, aktar minn hekk nixtieq nagħti ħajr ukoll lill-sponsors li jagħmlu dal-podcast possibbli u dik mhijiex eżaġerazzjoni, ħajr għal daqstant lil Browns, Seamless, l-EMS, id-Derek Meats, Free Hour, grazzi l-Manux fil-break ħanifqgħu kaxxa Manux. Inti smajt li bdejt il-ġim dal-aħħar inti? Inti ċekel. Jiena investigative journey. Jiena hija mbagħad ngħidlek hija fissat imma ġalni. Għandek ħutek inti? Għandi tnejn. Ikbar minnek? Le, jiena kbir. Inti kbir. Imma hija personal trainer kien ma' wrestling team ta' Malta hekk tipo ilu ġim minn dak kellu. Wrestling lotta Greko-Romana. Issa waqgħet. Imma ġifieri jiena forsi n-nisa naħdih imma. U kif sejjer? Nitlu fija wkoll. Mela, aktar minn hekk ovvjament Higher Electronics, il-Garmin Lee-Cabs, il-Franks kif ukoll l-Kutriko. Mela, ejja ta' bilħaq. Illum ukoll għandna ħut mill-patruni magħna jekk tixtiequ tingħaqdu ma' din il-komunità li qed tikber letteralment kull jum, kull ma tridu tagħmlu qed titlu patreon.com/John Mallija, apparti li taraw l-episodju bosta jiem qabel ma joħroġ, ukoll għandkom l-opportunità li tiġu sawwek tingħaqdu magħna u hekk hawn naqra ta' każin ħafif spiex ta' jew forsi mhux daqshekk ħafif. U hemm ħafna benefiċċji oħrajn, ħanibdew nagħmlu laqgħat bejnietna, ħanoħorġu flimkien, hemm ħafna affarijiet biex hemm ħafna tiers li jiġu naħseb saffi bil-Malti differenti li wieħed jista' jidħol fihom u għal daqstant insomma nħeġġixkom għax huwa żgur li mingħajr l-appoġġ kemm tal-sponsors u kemm tal-patruni tagħna dan il-podcast la jista' jsir u la jista' jkompli jitjieb bil-mod li qed jagħmel. Għal daqstant patreon.com/John Mallija, like, subscribe, eċetera, eċetera, qegħdin fuq l-Instagram, il-Facebook. Mela, Sean, kif in, bro? All right. Ħadd gost kif vera kif għajtuni u vera onorat law n-nies iħarsu. Imma għaw vibe tajba u allura għandi vibe tajba wkoll. Ġaċin ma konx qed tistenna udjenza. Le, ma konx. Eħdi xi ħaġa li. L-udjenza mdorri bi. Żgur inti attur, inti bdejt bħala attur, le? Min fis-settur kulturali sa tgħid bdejt bħala attur, bħalma ngħidu kif inhi jibda kulħadd kważi, ġifieri l-ewwel tkun fuq il-palku, nimmisjaħ ta' nkun fuq il-palku, imma mbagħad iktar ħadditni d-direzzjoni. Imma bdejt bħala attur. U x'ġibdek lej il-palk?
Ma naħsibx li ma stajċ ma namlux, f'sens ta' nħoss li l-lum ġurnata looking back hija neċessità ħafna affarijiet ġew b'kombinazzjoni, imma ultimately naħseb li kont sa nispiċċa hemmhekk, fis-sens mindu kont żgħir kelli forsi niftakar waħda mistewma ġo Hindben il-stafatni Scrooge. U minn dejjem kont inħobbu ħafna l-park, kien itini xi ħaġa li ma kont inħoss imkien aktar. U iktar mill-li ġibda kien isu bżonn, dal-bżonn li nkun meta kon żgħir kont nieħu pjaċir ħafna. Ġieli sibt il-psikoloġija tagħha minn fejn speċa dal-bżonn għax inti tissejħlu bżonn ħtieġa li tinterpreta karattri li mhumiex xogħol buħaġar ta' kuljum. Minn fejn taħseb tiġi dik li tixtieq tesplora. Ifimni, il-teatru di per se huwa l-arti li inti tagħmel xi ħaġa li mhux vera, fis-sens ta' fl-aħħar mill-aħħar jekk għandek tiddefinixxiha jew ma tiddefinixxix fis-sens jiena ħobb niddefinixxi billi tara mhix il-verità. Jiġifieri tik ċans tikdeb u tkun affarijiet li forsi tixtieq tkun ma tistax tkun. Però teatru ifimni meta titkellem fuq teatru ma tistax titkellem fuq dal-affarijiet biss għax imbagħad hemm teatru li m'għandux karattri li minn xejn, li m'hemm bżonn tkun xejn li jarfu n-nies li allura mhux dak biss il-bżonn meta qed ngħid il-bżonn to perform, to ikollok dak il-feeling. Qed niftakar f'ħabib tiegħi Pino Xikluna li jaf fil-lumiet kien ispirazzjoni kbira li kien jgħid li jagħmel it-teatru biex jgħid lid-dinja li io sono qua. U vera, dik baqgħet miegħi fis-sens li kien hemm it-teatru huwa mod kif tgħid kif inti tkun hemm. Mhux għax imbagħad taqbad sezzjoni minnu li tgħid orajt tagħmel ħafna karattri tista' tkun qattil, tista' tkun li trid. Mhux dak l-element xej jew mhux dak l-element biss. Biex toġbok l-esperjenza li tidħol f'żarbun ħaddieħor u tgħix ħajja speċ għal dawk il-ġimgħat li tkun qed tipprepara għal play or whatever li qed tkun ħaddieħor dik toġbok. Naħseb toġob il kulħadd l-immaġinazzjoni hija mod kif ngħixu l-ħajja. Aħna jiena nemmen li l-bniedem jgħix. Ħares ekna aktar viċin il-mike. Tistol kif tit men tista' tiġbed il-mike. All right. Sorry, x'għadni ġdid. Kont ngħidlek li jiena nemmen x'nemmen. Il-bniedem di per se immaġina il-ħin kollu. Aħna ngħixu l-ħajja għax nimmaġinaw affarijiet li ħanamlu li nistgħu nagħmlu li minn għalina li fil-verità probabbli in the grand scheme of things dawn huma differenti ħafna. Ġifieri differenti ħafna bil-bniedem għal ieħor. Le, minn dak li naħsbu li huma. Ġifieri inti timmaġina li inti qed tħossok tajjeb, fis-sens qed tgħid jiena nħossni tajjeb, imma mhux neċessarjament qiegħed tħossok tajjeb, imma qed timmaġina li tħossok tajjeb. Din għamluha l-ħin kollu. U nemmen li fit-teatru kull ma tagħmel huwa illi tiġi fiżika l-ħaġa, ġifieri qed tikkrea xi ħaġa, timmaġina xi ħaġa u tikkrea. Imma dak il-pjaċir għax inti minn hemm tlaqna li semmejt li dak huwa pjaċir fit-teatru li inti qed tagħmel ħafna karattri. Jew li inti qed tkun affarijiet li minx. Naħseb li huwa qiegħed fil-ħajja dak u ġibu fuq il-palk, ġifieri nieħu pjaċir, bħalma jieħu pjaċir imma tur fuq film, probabbli jagħmel ukoll karattru li ma fis-sens mhijiex naħseb xi ħaġa tat-teatru biss dik. Di l-ħtieġa li qed tgħid inti li tkun affarijiet oħra mhix xi ħaġa tat-teatru biss, tista' tkun tal-kittieb. Il-kittieb qiegħed jikteb bieħġu rasu qed ikun affarijiet oħra. Ġifieri naħseb illi m'għandniex. U taħseb li wkoll hija x-xewqa ta' bniedem li mhux parteċipi fl-arti wkoll li jkun affarijiet oħra għajr dak il-bniedem li huwa. Ija. Jiena naħseb illi l-bniedem jagħmilha ħafna li jgħid isma' jien nixtieq nagħmel hekk, nixtieq inkun dak, issa kieku kont hekk. Il-ħin kollu jimmaġina li l-bniedem ma jimmaġinax, naħseb ma jibqax bniedem f'sens ta' hija xewqa biex nispondi fil-qosor ta' kulħadd naħseb. Mhux neċessarjament li tkun affarijiet oħra, li tagħmel affarijiet oħra, ma li inti qed timmaġina il-ħin kollu, senarji differenti, inti bniedem differenti. Le, naqbel. Qed tfakkarni fuq meta kont mort noqgħod l-Ingilterra. U l-Ingilterra is-soċjetà hija differenti ħafna minn dik Malti. L-Ingilterra ma kien jafni ħadd, allura stajt inkun assolutament dak koll l-rrid, ġifieri ġieli anke ħriġ fil-pubbliku pereżempju b'xi libsa
biex nara x-reazzjoni saniħu, saw Malta żgur li m'għandix il-gazz nagħmilha. Imma kont imur fuq bus stops, per eżempju, libes libsa u naqbad nirrepja lil xi ħadd li ma nafx, per eżempju. Biex nara, speċa kont qed ngħix esistenza differenti meta u l-Ingilterra sempliċement jaħsbu li forsi inti naqra nieqes mill-fakultà ta' jinnaf tal-intelligenza jew tas-sens. U ħalluk tgħix. U aktar minn hekk ukoll u speċi naħseb pereżempju meta kont żgħir kelli xewqa enormi li nkun wrestler. Sewwa. Bħal-ħija. Ma hook Greco-Roman wrestling. Olympic wrestling, eżatt. Li mhux Olympic wrestling. Tal-WWE. Inkalli Roy, Hulk Hogan. Hulk Hogan, kienu ħobbu ħafna. Konna naraw ħafna jena u ħija. Ġifiri niftakru żmien Undertaker, The Rock, Kane, kena l-video games tagħhom. It was a thing għalija u ħija. Dik terġa' l-ġenerazzjoni ta' wara. Dak teatru, Tiċċajtu x-teatru. Dak għalija u għed mill-iktar forum ta' teatru. Mux jħana li importanti, ta' ma naħseb jiena vera għallimni kif tibni t-tensjoni, per eżempju. Mux anka li, jiena l-sport tani ħafna, ġvien aktar anka l-karriera tiegħi kif dirġejtu, barra l-sport kont involut fih. Imma nemmen li il-teatru qiegħed f'ħajjitna ħafna iktar mill-naħsbu. Il-teatru mhux biss tmur taraħ, il-teatru anka tmur il-knisja teatru. Il-ritual huwa teatru, minn imbeda teatru f'sensa. Ġifiri, mek wrestling, dak it-tip ta' wrestling huwa teatru par excellence, ġifiri għalija. Għanna ftaħt li xierba bibin f'daqqa, ma inti l-ewwel għat li inti xtaq tkun saċerdot. Ija, għatlek hekk, vera, ma kelli 12. Ġifiri, ma staqt, meta kont żgħir kont abbati, kont prefett, ommi tħobb. Prefett xiġi? Prefett tal-abbatini, ġifiri tkun. Il-supervisor ta' il-foreman. Għajmin, wara ċertu żmien issir prefett. Allora tajda. By seniority. Le biex ngħidlek ġifiri kemm kont ġol id-dinja tal-ekosistema. Konna morna noqogħdu buġibba u kien hemm il-knisja ġdida, insomma, u konna parti mill-ewwel abbatini, u mbagħad mort mal-grupp vokazzjonali. Ma kontx għadni ġifiri naf il-dinja tal-nisa, ma kontx ġifiri kienet. Imma dak iż-żmien kont nirraġuna, kont ngħid isma' ma jekk din l-istorja ta' Ġesu Alla u hekk hija vera, ovvjament. Kif mhux kulħadd assist? Bil-fors assist. Jekk Alla huwa l-perfezzjoni l-iktar ħaġa qrib il-perfezzjoni huwa assist eżatt, ġifieri kien hemm dik ukoll. Imma minn hemmhekk ħadd ħafna fej jidħol it-teatru, r-ritwal, eżempju kamet id-deriġina, hemm ċertu repetizzjoni li l-bniedem iħobb ir-rutina nuża ħafna fid-direzzjoni u anka stil ta' teatru li ġobli li l-films li ġoġbu li jużawha ħafna. Ġifieri r-ritwal naħseb li huwa importanti ħafna fil-ħajja tal-bniedem b'xi mod illi jagħti sens il-kaos li fil-verità jagħtem barra. Ġifieri meta tirritwalizza xi ħaġa meta tagħmel rutina qed tagħmel sens mill-kaos, fl-aħħar kellha kollox ma jagħmel sensu. U kif tapplika di naqbel miegħek speċa li l-bniedem għandu bżonn ċertu ammont ta' patterns inkella jitlef moħħu għax tant hemm possibilità li fil-verità l-univers huwa kaos u speċa aħna niddistillaw f'xi xorta ta' ritwal. Però il-ritwal kif tapplikah fid-direzzjoni? L-ewwel net ifhem dim xi ħaġa ngħid jiena ta' diqalu għabballa fil-osf fis-sens li aħna naraw nippruvaw nsibu sens patterns fil-kaos. Issa fid-direzzjoni jew naħseb illi in a lot of works of art teżisti dil ħaġa li nippruvaw noħolqu ritwal ġox qed jaraw in-nies, jiġifieri li inti qed toħodhom f'ritwal. Sa jien iktar u iktar nħobb l-idea tal-repetizzjoni li inti qed tara xi ħaġa allura għandek dal-beat. Sa jiena l-iktar ħaġa importanti għalija meta nidderiġi għat-tempo fit-teatru. Jiġifieri it-tempo mhux neċessarjament it-tempo mużikali fis-sens ir-ritmu u rajt ta' kull xejn hekk, imma li inti qed tara xi ħaġa qed tisma' u terġa' tara anke estetikament jekk hemm bżonn jew qed titfakrek. Dawk l-affarijiet naħseb illi ġalu l-udjenza hemm xi ħaġa aktar illi tiklikja li l-imbattejn l-empatija li jew l-istorja u x'qed tara. Ovvjament di ġeneralizzazzjoni kbira, ġifier kull xogħol huwa hemm xogħol għandu iktar repetizzjoni, hemm xogħol għandu inqas. Jiena meta għamilt eżempju żejta ħafna repetizzjoni, imma għalax kienet fuq livell friġġieri li
fil-fema tiegħi kien bniedem repetittiv immens, kellu rutina vera ċara. Allura dik ritta tkun aktar. Jekk jien naf għamilt play fuq il-boxing użajta fil-fatt li anke fil-boxing hemm ċertu rounds, ir-rutina u dal-affarijiet. Għalija repetizzjoni u rutina hija għodda jew parti mill-istil għax jiena nemmen li kull direttur tfisser tkun direttur tajjeb jekk ħafna, jekk tista' tara 4 plays ta' xi ħadd u tgħid naħseb dawk. Jien dawk laqgħa diretturi li anke tal-films, film taf li dak ta' Aronofsky, taf li dak ta' Nolan, taf li dak ta' Tarantino, taf li dak ta' Kusturica. Fis-sens ta' illi inti tista' tara. Issa jiġifieri mhux qed ngħid li f'kull direzzjoni għandu jkun hemm di repetizzjoni u di rutina biex nagħmlu ċara. Imma jien nuża ħafna. Li kollok da timbru li kollu pereżempju Tarantino dejjem daw is-set pieces vera twal u komplessi pereżempju. Eżempju. Jo, ifhimni, mhux fil-film biss, anke fil-kodba, jekk inti għandek Virginia Woolf taqra ktieb tgħid jew dab bħal Virginia Woolf, jew tgħid dab ta' Virginia Woolf għax għandha l-istil ta' Virginia Woolf. Inti sibtu leħnek ta' direttur? Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Domt ħafna biex nsibu. Naħseb illi l-lum, naħseb illi nħossni komdu ngħid illi sibt xi ħaġa. Ma nafx sibx leħni, imma xi ħaġa sibt. Ġifieri l-lum qiegħed nkun ħafna iktar. Kien hemm ħabib tiegħi attur qalli li kont kalm mhux għaldi li ħanajt imma xkelli t-tifla u bidlitni. Imma nħossni ħafna iktar naf fejn sejjer fis-sens naħseb li sibt xi ħaġa. Ħafna iktar orjentat u tik ħafna konfidenza u jisu tkun taf naħseb jiena meta l-ewwel bdejt tagħmel dak sejjes. U jisu ikun hemm momenti meta tkun qed toħloq li jisu the penny drops. And you can feel it. Tħossa f'ġismek. Tħossa. Namel l-analogija ma l-sport taf kif inti mbagħad wara ċertu żmien plejer jaf li jekk jixxutja hekk. Jaf li għandu dik is-siq tajba u dik l-angle tajba u li they develop a style. U naħseb li tħossa kif tgħid. U kif sibtu leħnek? B'ħafna żbalji. Ħafna affarijiet illi forsi joġbuni inqas meta tarhom u tgħid dik konna mela mod ieħor dik ħadmet tibda tara x'ħadem. Meta tgħid x'ħadem fl-art u fit-teatru diffiċli x'ħadem għal min? Ħadem għalik, ħadem għall-atturi u ħadem għall-udjenza. So hija diffiċli immens, imbagħad tibda tipprioritizza dak il-bilanċ li hija dejjem huwa importanti ħafna. Ġifieri l-udjenza, l-attur, il-direttur. Jiena dejjem nagħmel li xogħol id-direttur huwa iktar li jagħti milli jikkontrolla fis-sens ta' li jagħti xi ħaġa. Ma tantx naqbel mal-idea li d-direttur huwa tajjeb jekk ma tafx li hemm direttura u min jirraġuna hekk. Ma tantx naqbel magħha jiena fis-sens id-direttura li idea of the other hija importanti ħafna fix-xogħol u jrid jagħti xi ħaġa fl-aħħar mill-aħħar dak qiegħed hemm. Imma sibta billi għamilt affarijiet li ħassejt li ma ħadmux naħseb. U x'kienu dawn l-affarijiet li ħassejt x'kienu dawn l-iżbalji li kienu ta' talima? Kemm mint piki tidnejlek l-iżbalji. L-iżbalji x'kienu? Ifhimni ġieli eżempju tilab għal jiena meta kont żgħir kont forsi jiena joġobni l-spettaklu, jiena t-teatru tiegħi mhuwiex it-teatru li jrid ikun bħal ħajja normali jew jimita l-ħajja normali u realist, jiena t-teatru tiegħi huwa maġija fis-sens tal li nemmen illi meta ngħid teatru tiegħi Madonna. Kif nara teatru jiena jrid ikun larger than life, jrid ikun għandu xi ħaġa illi fid-dinja minn tixtara. Xi daqqiet biex to provoke the emotion forsi teżaġera, allura mbagħad tibda kważi tiġi melodramatic. Dak il-bilanċ huwa importanti. Mhux biss f'dak il-moment illi fil-play kollha jew fil-biċċa xogħol tal-arti sekandek pittura u tfajt ħafna aħmar f'daqqa. Allura fottejta, nax tibqa tħares lej l-aħmar, jekk intirit, jekk marriċ, dak il-fokus fuq l-aħmar. Ma nafx kif nispjega l-iżbalji sew ta' ġifieri dan wieħed minnhom imma dak il-bilanċ dejjem kien diffiċli ħafna. L-ieħor kien l-skjavitu lej l-iskript. Ġifieri għamilt fil-bidu hekk kont peress li ħafna drabi aħna nitilqu mill-idea li l-kelma kienet l-ewwel kien hemm il-verb, l-ewwel kien hemm naħseb li għamilt ħafna żbalji fejn ħallejt l-iskript jikmanda naqra wisq u iktar ma
iktar ma kbirt fit-teatru, għax l-għadam artistiċi anke film u television xorta jibqaw il-teatru għalija, iktar indunajt kemm huwa kollaborattiv. Teatru l-lum il-ġurnata jiena ma nemminx li l-teatru jista' jsir bej li kittib jikteb, mbagħad itija lid-direttur, mbagħad l-għamilha l-attur. Imma huwa proċess kollaborattiv, l-lum il-ġurnata titkellem ma' tim ta' nies u inti tibda tażel l-aħjar sistemi. Naħseb wieħed mill-iżbalji għamilt fil-bidu huwa din li hekk fl-iskript hemm miktub hekk u dan tipprova kemm jista' jkun tara. Din ir-riġidità. Ġifieri llum il-ġurnata il-kittieba li jaħdmu miegħek huma wkoll involuti fil-proċess wara li jtuk l-iskript. Iva, idealment jekk it-time frames jippermettu jkunu anke fil-kamra. Ġifi ħafna teatru mhux miegħi biss. Fil-kamra fir-rehearsal room fir-rehearsal room. Fid-dinja llum ħafna teatru jgħidu isma' mela ħana mill-R&D period u inti tidħol fil-kamra u hemm il-kittieb, hemm id-direttur diġà, hemm il-kompożitur li qed jikteb il-mużika waqt li dak għadu qed jikteb l-iskript jew inkella ġast qed tiddiskuti l-istorja hemmhekk imma dak huwa s-saħħa tat-teatru li huwa estremament kollaborattiv, jiġifieri għalhekk Oscar Wilde li it's the purest of all art forms. U għalhekk nemmen li it's the purest of all art forms għax ma jistax jagħmilha persuna waħdu. Jiġifieri fejn l-arti hija espressjoni fejn jiena nemmen li kulħadd jista' jesprimi ruħu. Mbagħad hemm kulħadd jista' jesprimi ruħu, ġifieri sa ċertu punt kulħadd jista' jagħmel l-arti, imma tat-teatru ma tistax tagħmlu waħdek. Tkun udjenza, trid tkollok l-udjenza fis-sens at the purest level, trid tkollok l-udjenza biex jeżisti. Issa fil-proċess hemm l-ability theater li inti ħodt titrenja waħdek u tagħmlu u mbagħad tieħu l-udjenza, però ma naħsibx li dak jirriżulta fit-teatru tajjeb. U l-ewwel semmejt jekk time permitting għad. Time frame permitting. Time frame permitting. Kemmi biex jiena nħoss li l-aqwa arti ssir fuq medda ta' żmien pjuttost twila, spex ta' isu hemm proċess ta' distillazzjoni li l-ħin biss jippermettilek bil-mod kif naħdmu l-arti għaw Malta, kif naħdmu teatru pereżempju għaw Malta. L-għonet ma taqbilx ma dak l-statement. U t-tirinet il-teatru kif jien ħadem għaw Malta jippermettilek biżejjed ħin biex inti xogħolok it-tejbu sal-massimu li jista' jkun. Insa l-flus. Ħanibda bl-ewwel waħda. Fis-sens nista' nifhem għalfejn qed tgħid li hekk ta' bħal kollox iktar m'għandek ħin fuq xi ħaġa jekk inti anke kif tixkatla njama, iktar ma ddum tixkatla u ddum tilab magħha ġibha probabbli isbaħ milli xkatlajta ta' malaj. Ġifieri l-ħin importanti immens. Però hija ġeneralizzazzjoni li tajt l-aqwa arti għandha bżonn ħafna ħin f'sens ta' inti għandek diretturi anka fuq filmek taqbad film għandek diretturi li jieħdulek mal-Kubrick kien famuż kien jieħu design take xi daqiet ma kien iqażżes l-atturi, fimt? Imma mbagħad għandek diretturi li anzi vera jkunu economical fuq in-number of takes. Minux smajt Roland Joffrey jgħid li kemm joqgħod attent ħalli ma jaħraqhomx. Biex tibqa' friska. Eżatt, ġifieri ġeneralizzazzjoni li tajt iktar ma jkolli ħin, tajjeb il-ħin u dejjem huwa għodda sabiħa. Issa biex nmur għattini domanda, kemm taħseb li għandna ħin biex nagħmlu teatru tajjeb? Jew arti tajba għax naħseb. Jibqa' fuq it-teatru biex l-linja tiegħek. Imma naħseb illi fis-settur professjonali għax hemm is-settur amatorjali, hemm is-settur professjonali, hemm is-settur semi-professjonali. Malta hija imħalta ħafna ġifi għandek atturi tajbin immens li huma amatorjali fis-sens li jagħmlu wara x-xogħol. Allura l-ħin huwa limitat. Naħseb li fis-settur professjonali dik it improved. Ġifek taqbad eżempju t-Teatru Nazzjonali l-lum il-ġurnata nagħmlu R&D issa fuq play li ħadd inħadem is-sena d-dieħla. Qed nagħmlu readings ta' play li issa ħadd inħadem is-sena d-dieħla. Jiġri għandek draft tal-iskript? Eżatt, ikollok draft tal-iskript tagħmel reading u mbagħad tarġa' Meta tasal sar reading? Work forsi we're going to geek out nara. Meta tasal sar reading, kemm il-draft ikun sar? Mhux dejjem l-istess, imma and I do that 3 is a 3 before biex tkollok rehearsal draft li tagħmel 3 readings hija luxury. Naħseb illi huwa proċess aħjar milli kieku tagħmel inqas, imma mbagħad ġieli jkollok illi kif qed ngħidlek illi l-kittieb jarġa' jidħol fil-kamra mal-atturi joqgħod jikteb. Issa
biex nirrispondi id-domanda, fid-dinja professjonali il-problema wkoll hija il-ħin viżavi l-flus, kemm qed taħlu flus minna. U din hija realtà li qed tinbidel ħafna Malta, fis-sensu hemm dil-frustrazzjoni nara bejn ħafna artisti ta' dawk ta' daqsi jew ikbar minni li bdew jagħmlu teatru biss għax kif għattija neċessita l-ura u hija di għamilta b'xej u hija di dom taktar u hija jiena qatt ma qatt nara kemm nagħmel sigħat rehearsing. Imma dik qed tinbidel illum il-ġurnata artisti żgħar u hekk hemm bżonn li jagħmluha għax imbagħad iridu jaraw kemm qed jaqalgħu biex jaraw kif x'ħajamlu xi ħaġa oħra biex jaqalgħu biżejjed u tikkrea dil-qisu cognitive dissonance fl-artist. Jiena Fl-artist jew fl-artist innifsu, fl-individwu. Ġifieri jiena ħankompli naħdem biex di tiġi aħjar, jew isma' jiena qed nitħallas daqshekk għandi ħin. Ġifieri din id-domanda tal-ħin hija interessanti ħafna, veri iktar ma jkollok ħin aħjar, imma jekk inti qed tieħu dik il-fi. Dik il-fi qed tagħmel. U dik nara f'ħafna u kull hija deċiżjoni personali immens, ġifieri qed nitkellmu anke fuq l-istil ta' artisti li tara, ġifieri inti jkollok artist li jgħidlek xbin jien nippreferi immur naħdem sal-5, nagħmel l-affarijiet tiegħi u nagħmel l-arti għax irrid. Ġifieri kellek anke nisaw jitkellmu fuq dik naf kellek artisti Kafka kien hekk kien jiddejjaq fl-uffiċċju ħabba dak id-dwejjaq kien jikteb il-xismu. Mbagħad ikollok artisti li jgħidulek le, jiena rrid naħdem u nagħmel l-arti tiegħi, rrid nagħmel flus mill-arti tiegħi. Naf Picasso hekk mbagħad dawk l-istil ta' artisti. So dik hija naħseb dejjem deċiżjoni vera personali tal-artist kif juża l-ħin viżavi l-arti tiegħu. U naħseb ukoll tiġi naqra ma mill-artist li jażel it-tip ta' proġetti li jażel. Naħseb li possibilment tista' tagħmel l-arti bħala professjoni naspanka u Malta. Naħseb imma mbagħad biex ikun hemm proġetti fejn tajt da ma jinteressanix kemm ħanetfa' ħin fih, ma jinteressanix kemm ħanagħmel flus. L-aqwa li qed nikkolabora ma' nies li ħajtejbuni dal-iskript vera nemmen fih u naħseb li ħajoħroġ ċertu dimensjoni. Mbagħad tkun hemm affarijiet jinnaf riklam u tajt da għandi 5 sigħat, jien tajtu 5 sigħat il-fi għal 5 sigħat mela wara 5 sigħat jiena barra. Naqbel ħafna u hija kif għad deċiżjoni personali ħafna tal-artisti. Ġifieri fl-aħħar kemm hemm qalbek fiha, kemm temmen fiha, ġifieri hemm ammont kbir ta' riskju wkoll. Ġifieri tal-artisti li jgħidulek fuq dal-iskript għattajt balla ħin għax nemmen illi dan hemm ċans jagħmel suċċess. Allura hemm dar riskju li qed jieħu li jaf ma jsirx ta' suċċess li. Mbagħad hemm affarijiet li kif qed tgħid inti tkun vera strikt tgħid dajja li qed tagħmilhom biex taqla lira on a commercial level. Ġifieri anke jiena fimni jiena ġieli diriġejt ħadd pjaċir nidiriġi musical imma t-teatru li nħobb nagħmel li nemmen li huwa l-prodott artistiku li nixtieq jiena kieku kelli nqum filgħodu biss nagħmel hekk. Mhuwiex il-musical, imma għamilt musical rock and roll fuq Freddy Portelli. Ħadd pjaċir nagħmlu u ġew in-nies u dak nagħmlu wkoll għax dak tiġu nanna u nannu naf li ħedu pjaċir u tsijiet li mhux ħejġu pjaċir jaraw it-teatru probabbli liħor li da. Imma dak huwa neċessità biex tgħid. U anke naħseb imma eżerċizzi bħal dawn jiena jqarbu ċertu nies li t-teatru li mbagħad forsi jagħtu ċans għal xorta ta' teatru ieħor. Isu gateway, isu l-joint hekk għal. U dik hija problema li għandna fl-udjenza, aħna li aħna biżna ħafna gateways, ġifieri aħna nara problema fis-settur in ġenerali anke eżempju fid-danza, jekk taqbad id-danza minn għandek il-contemporary dance illum għandek il-contemporary dance company, però fejn mar dak il-perjodu kollu ta' danza ta' qabel. Allura l-udjenza tagħna edukata f'dak qed tifhem għalfejn illum id-danzija kontemporanja x'qabel konna nagħmlu ħafna klassiku kien hemm ċertu regoli li mbagħad inkissru li mbagħad anke fit-tekst tat-teatru fis-sens li l-ewwel bdew blatti u mbagħad bil-kummedja illi kellna ta' mhux ma kenniex kellna fit-teatrini tagħna u kollox, imma nara li biżna ħafna peress li t-teatru tagħna twielet estremament tard. Bħal kollox, bħal film tagħna, bħal danza tagħna. Il-film ma twilitx, bro. Wieħed jista' jargumenta. Tuxxe. Imma ġifieri kif tipproċessa kif l-udjenza tinteraġixxi mat-teatru fis-sens ta' hemm il-volumi li għandna li teatru għandu bżonn pereżempju biex ikun sostenibbli? Le.
Għadna l-botu. Biex ikun moħħok Biex ikun sostenibli qed nitkellmu ġifieri bidla radikali li għandna bżonn nisnina għaliha. Ħanamlu hekk, jiena u dit kellimt fuq anka pubblikament anka meta kont iżgħar, jiena ma naqbilx mal-idea li l-arti għandha jkollha xi għan primarju li tiġi sostenibbli. Ġifieri li l-arti jgħinha l-gvern jew jgħinuha n-nies kienet dejjem. Ġifieri Michelangelo ma kienx ikun Michelangelo kieku l-Knisja ma kienx tikkommissjonah u tħallaslu kollox. Issa, ġifieri il-bżonn illi l-arti ngħinuha ekonomikament tiġi sostnuta, l-artisti jiġu sostnuti illi l-businesses jgħinu l-artista u Malta f'Roma min-naħa tal-privat, ġifieri jekk tikkompara mal-Amerika fejn inti għandek foundations, big businesses li jiftħu teatri, li jiftħu exhibition spaces, li jikkommissjonaw. Ġifieri qabel inti kellek. X'inhu l-inċentiv ta' dawk il-businesses biex jiftħu teatri? Qabel ma qed jagħtu xi ħaġa l-komunità. U fl-aħħar mill-aħħar inti mbagħad għandek l-element li n-nies tiegħek tajthom biex jiġraw it-teatru. Imma għandek dal-element li tagħti lura ma tifhimni ma affarijiet oħra jaqtawhom it-taxxa u dal-affarijiet. Hemm inċentiv mill-gvern li jipromuovi dat tip ta' ġir. Imma u Malta narawha tipo fejn ħalmulek il-logo mhijiex dik it-tip ta' patroċinju. Jiena qed nitkellem anke fuq il-patroċinji antiki ta' isma' jiena qabel kienu ikun hemm nies li jikkummissjonaw biċċa konċert. Il-konċert bl-isem, sewa. Dik waqfet ħafna, ġifieri min-naħa tas-settur privat. Min-naħa tal-pubbliku hemm fondi hemmx biżejjed hija dejjem problema fis-sens ta' għax inti illum il-ġurnata hawn iktar nies li jridu jagħmlu it-teatru bħal allura dejjem il-fondi qed ikunu limitati. Pero ma naħsibx li għal-fondi li hemm il-gvern jiġu biżejjed nies. Għax sadik nistgħu ndum nitkellmu dwar hemm varji problemi għalfejn ma jiġux biżejjed nies. Nemmen li hemm problemi miġġiex naħat kemm min naħa ta' min jagħmel u kemm min naħa ta' min irid jiġi. Imma inti saqsejtni x'inhi relazzjoni. Jiena nemmen li n-nies li teatru li huma l-average zurew 3% mill-popolazzjoni li. Dan sar sondaġġ ġifieri li. Sar sondaġġ milux kien sar wieħed ukoll xi 10 snin ilu ma l-persentaġġi qatt ma splodew, I mean kien hemm persentaġġi li kienu jieħdu dil-idea ta' cultural participation f'sens ta' jekk inti mort il-festa mela noddok li inti cultural participation li tibda tiġi naqa' problematika. Mhux qed ngħid il-festa mhix prodott kulturali fl-aħħar mill-aħħar ħażin niddefinixxu l-kultura. Imma xorta għalfini ta' statistika perikoluża tajda. M'għandekx ġerarkija ta' kultura li iktar naħsibx il-kelma hija valida iktar minn bċejjeġ ta' kultura oħrajn. Bis-sens ta' għalik huwa iktar importanti pereżempju li nrawmu t-teatru jew li l-festa Maltija tibqa' ħajja jew tnejn ugwalment importanti. Sa minn meta li EMS ġiet stabbilita, lan kien wieħed li l-enerġija fid-dar tiegħek tiġi ġestita bl-akbar effiċjenza possibbli permezz ta' pannelli solari, solar water heaters u firxa ta' prodotti oħrajn li jistgħu jifrankawlek sal-€1,200 fis-sena. EMS, energy from out of this world. Inti qed titkellem naħseb fuq high art tipo u populist. Naħseb li ma anke teatru jista' jkun populist art. Żgur. Kollox jista' jkun populist u aħna naħseb jista' jkun tajjeb xorta. Eżatt, isir żball in ġenerali il-kelma populista tfisser prodott ħażin li huwa żball kbir li wieħed jirraġuna hekk, jiġifieri kien hawn artisti populisti kbar. Steven Spielberg huwa estremament populist u artist kbir għalija. U estremament populist, cheesy f'ċerti point, però artist kbir. Naf lokalment, Ira Losko hija populista fis-sens ta' ma hija fil-fema tiegħi artista tajba. Imma mbagħad jista' jkollok artist mhux populist u tajjeb jew artist mhux populist u ħażin. Artist populist u ħażin. U artist populist u ħażin. Aw ħafna. Artisti populisti u ħażin, ġifri forsi għalhekk għandek l-impressjoni. Imma biex nirrispondik fuq tal-festi tat-teatru hekk, ma naħsibx li għandu jkun hemm ġerarkija min-naħa ta' min qiegħed fil-poter fis-sens ta' mill-gvernijiet, imma l-ġerarkija għandha tiġi min-nies. Ġifieri jiena naħseb li should be an uphill decision jekk isma' nagħtux aktar importanza lil xi ħaġa reliġjuża bħal minn għall-festi għax bħal minn għall-festi huma reliġjużi vis-à-vis
il-teatru tagħna. Ġifieri jekk l-udjenza sa tibda tara iktar tara valur f'dan, nemmen li dik qed tinbidel b'xi mod. Ma ninsewx dawn huma relatat immens, ġifieri jekk taqbad l-istorja tat-teatru, l-istorja tal-festi, tal-knisja, tal-passjoni, il-pageantry kollu. Il-teatrin ġo swali tal-knisja. Inti għandek iktar minn 75% tal-ispazji teatrali Malta illi kienu tal-knisja. Ġifieri hemm korrelazzjoni kbira. Però ma naħsibx li wieħed jista' jgħid isma' dan huwa aktar importanti mill-oħra mingħajr ma jaqaf nassa li jinstema' elitist, jinstema' li qed jippromovi ċertu ħajjart. Nemmen li il-komunità, s-soċjetà għandha tiddeċiedi li ma arti trid fl-aħħar l-arti qed issir ukoll għas-soċjetà. U għalhekk għad li s-soċjetà tittara li l-artist qiegħed hemm għax mingħajr l-artist nemmen li. U s-soċjetà għalfejn għandha bżonn għall-arti? Ifimni, nistgħu morru għal Platun li naħħa l-artist mir-Repubblika. Fis-sens ta' ġifieri mhux għax inti qed għalfejn għandha bżonn, ġifieri kemm minn raġuna li m'għandix. Bżonn għax l-artisti su Platun kien jgħid li jagħmlek iktar il-bot mir-realtà, insomma biex to simplify it an extreme. Taqbel ma dak l-statement. U l-ewwel għamilt dak għamilt statement ukoll li spiex tat-teatru spiex ta' enadux mhux vera. Jiena ħoss li t-teatru bħal mużika tajba, bħal film tajjeb, bħal storja tajba naħseb fiha ħafna veritajiet li huma espressi b'mod drammatiku ħafna li l-koll nistgħu nifhmuhom u jgħidulna xi ħaġa dwar l-eżistenza suġġettiva tagħna bħala bnedmin. Naħseb hemm there's a lot of truth in ma li hemm ħafna veritarijiet in good art ma tagħmilix vera, fis-sens still meta ngħid vera jiena qed ngħid illi it's your it's life. Fis-sens it-teatru huwa hemm min sejjaħlu mera, jien naf hemm min sejjaħlu ħanajdi fuq teatru. Teatru mhuwiex ħaġa waħda. Fis-sens ta' jiena naħdem ma' nies, jew inti jekk taqra l-istorja tat-teatru, inti taqbad il-kbarat, ġifieri jekk taqbad il-Brecht, Boal, Chekhov, Stanislavski, poġġihom fuq mejda dawn mhux ħajaqblu qatt fuq x'inhu teatru. Per se x'inhuma il-vera raġunijiet biex tagħmel teatru. Brecht kien politiku, Boal kien jaħdem mal-komunitajiet, semmejt daw ta' ġew f'moħħi issa. Stanislavski kien fiżiku, mbagħad jaħdem bl-emozzjoni, innaf għandek artisti oħra. It-teatru at its most basic level huwa persuna u udjenza live. Issa jiena qed ngħid illi mhuwiex veru fis-sens ta' li qatt imbagħad tista' taqbad li performance art li jippruvaw jagħmlu sekwenzi vera jinteraġixxu man-nies, xi ħadd jaqbad gan ta' vera fuq xi ħadd mill-udjenza, jiġifieri labu biha il-verità li qed tgħid intu interessanti anke artistikament, imma fl-aħħar mill-aħħar ħadd ma jista' jgħid li qed jara xi ħaġa fuq palk u jara fit-triq u jkollu l-istess reazzjoni. Jiġifieri inti jekk tara ħabta fuq film, fuq palk u fit-triq mhix l-istess. Le, mhijiex l-istess, imma ħafna drabi jiġri li naf pereżempju rajt ma fxajtx is-serje Gomorra, mhux il-film. Ma rajtix. Spoiler. Hemm xena fej wieħed mill-kap insomma joqtol it-tifla tal-kap ieħor, tifla tal-iskola tas-sekondarja. U wara li joqtolha bil-lejl jagħmel party enormi biex ċelebra il-mewta l-assassinju ta' din it-tifla, jagħmel party, joħroġ il-mortali fil-pjazzett u hekk. U tant qabadni swiet ta' qalb. Ma jfissirx li l-laptop sabbattu armejtu u marġajċ rajt imma inti qed tempatizza b'tali mod mal-istorja. Naqbdu teatru. Li qed ngħidu li reazzjoni emotiva tiegħi. Hija vera. Hija vera. U tajjeb, dak teatru tajjeb, jew film tajjeb imma ma jfissirx li għall-attur dak il-ħin kien vera. Ġifieri, dan huwa dibattitu wkoll kif jirraġuna l-attur. Jiena li hemm ħafna skejjel, imma hemm tnej naħseb tista' tiġġeneralizzhom fi tnej. Ġifieri l-attur li jgħidlek jiena irrid inħoss vera illi u jaħdmu emozzjoni u jaħsbu f'memorji li kif ħajħobbu vera l-dil-mara, jew kif ħajoqtlu, ġifieri li jasal dak li biex noqtol.
Jew it-teatru, l-atturi jgħidlek jiena rrid, kull ma rrid nagħmel fiżikament nagħmilha eżatt daqs li kieku dak il-persuna li qed tħoss biex joqtol. Jiena the latter school nirraġuna li tittamilha fiżikament eżatt għax ix-xogħol biex iħossu jaqta l-udjenza. Għalija l-importanti li jħossu l-udjenza. L-artist jekk jagħmilha 100 darba wara xulxin, xi darba l-emotion ħajkollu bad day man, jiġi jagħmel ix-show u jgħidlek illum ma ħassejtix. Le, mela jrid tkun vera physically on point biex da ma jafx iħoss. Ma jafx iħoss. Da qed jara, qed jisma' għandu sensi, ma jafx iħoss. Ma inti l-importanti l-udjenza fil-każ tiegħek, il-verità kienet li tħoss inti. Ma kienx fil-katt tad-direttur, fil-katt tal-editor, fil-katt tal-attur. Dik mhix il-verità hemmhekk. Jiġifieri dik li qed ngħid jiena li meta qed ngħid li mhux veru, dik il-maġija li inti qed tikkrea emozzjoni minn xi ħaġa illi mhix veru. Imma nemmen illi u di bħal ġbiek taqbada scientifically inti fit-teatru aħna għandna l-mirror neurons, li jekk jiena narak tal-izzolati, jekk jiena narak tagħmel xi ħaġa, jekk jiena narak ta' pona jiena għandi mirror neuron li għamlet dak it-tip ta' moviment. Jekk narah live u jekk narah fit-teatru l-istess neurons. L-istess neurons, ġifieri ovvja li ma tħoss l-istess on screen, Ma tħoss eżatt l-istess on screen, le, skont dil-riċerka. Ġifieri ovvja li dil-verità tiġi kreata, ma hija verità taġu fik fis-sens tal dik ix-xena, dik il-biċċa xogħol mhix vera. U forsi li rrid ngħid rrid nagħmel spun żgħir ma nafx rajt id-dokumentarju Jim and Andy. Jim and Andy ta' Jim Carrey. Ta' Jim Carrey meta ta' Jim Carrey u rajtu, mela żgur. Meta kienet jagħmel il-film ta' Andy Kaufman. Ija, Man on the Moon. Man on the Moon. Hemm diska ta' vera tal-R.E.M. Il-film fantastiku. U dak id-dokumentarju interessanti ħafna. Għax jisu Jim Carrey was the former li daħal fil-karattru u donnu ma setax joħroġ. U jinġi li ħdimt ma daw il-method actors jgħidulhom. Method actors. Bħal Paul Cilia, ma għax ħdimt pa' Paul Cilia. Nafu Paul, għat maħdim miegħu bħal attur le. Darba konna ħanabu fl-imkien għat maħdim attur. Tħoss li waqt li tkun qiegħed fil-kamra ma' Paul, waqt li konna qed niffilmjaw biex ta' Paul jibqa' prattikament l-istess persuna li qed tara qudiem il-kamera u once li għadna kat jibqa' prattikament l-istess persuna. Nista' nimmaġna li hija diffiċli ħafna, jista' jkun hemm spiex ta' xi tip ta' Fisher fis-sajki wkoll għax naħseb at some point naħseb jista' jkun hemm dan il-konflitt li inti ma tibda tgħid żomm jiena li mwieħed jiena. U peress li hija daqshekk faċli għalik li tinterpreta karattru ieħor, tibda tintebaħ kemm hemm affarijiet fik innifsek li minn għalik li huma reali, li huma fil-fatt interpretazzjoni għax huma l-mod kif inti minn tkunitek tal-limt in-negozja d-dinja. And they're a bit of a put on, they're a bit of a strategy. I don't know if I'm being too abstract. Le, qed nifhem x'inti tajt. Method acting huwa affaxxinanti fis-sens huwa very sexy, fis-sens ta' meta tisma' dwaru, meta tara kif jagħmluh. Dak inġab l-Amerika minn l-iskola ta' Stanislavski imma kważi kienu interpretaw eżatt x'inhu jgħid u mbagħad nies bħal Stella Adler u hekk inventaw din l-idea ta' method acting. Illi hija skola pjuttost Amerikana fis-sens ta' li kif tajt inti tipprova kemm jista' jkun issir il-karattru. Imma qatt ma jsiru karattru ġifieri xorta mhux vera f'sens ta' nista' nifhem xi prova jagħmel Jim Carrey u interessanti ħafna kif tkellem dwarha u li Jim Carrey daħal transcendenti l-experience li skontu kif ma kien hemm. U naħseb il-fatt li hemm minha għenet il-film. Imma dik hija deċiżjoni personali ta' Jim Carrey li nirrispetta u ta' dal-istil ta' turi li jaħdmu hekk. Imma ara jiena darba kont stage manager meta ġi Benigni. Jiena fan kbir ta' Benigni vera nħobbu anke nara ritratti tiegħu u nħossni l-allegrija. Meta kont żgħir li tħaqt bil-films tiegħu naħseb minn barra il-mara tiegħi u Battistuta u l-iktar li tani pjaċiru mbagħad. Le, imma fis-sens ta' vera daħħaqni. Interaġixxejt miegħu hekk personali. Iva, għal-MJ, stage man, għaġina naħsibt li ħanidħol. U nara l-Benigni jibda kif intom orrajt il-crew hekk on stage man kien hemm il-perit ma' mien niftakar Luke Dalli, Annalisa l-Bozons li għal-jom kien ismawni.
U Benigni kien estremament stramp. Ma tistax tkellmu. Wiċċu poker face. Daħal estremament konċentrat. Ma jitkellimx, daħlet tkellmu waħda biz, Gloria, niftakar l-Ruċente, tkellima jista tkun stage manager, kelli nigwidaħna, rawek, estremament silenzjus, kien ħajmel biċċa l-Università fuq Dante, rawek. Daħal, faqal palk, il-lallu, sejr il-lallu, ħareċ, arqan xraba, għajjien, għalinna hello, u da, u tela, fis-sens ta' għalfej qed inġib l-eżempju. Inti anka jekk tkun method actor, inti dejjem qed tikkrea karattru li mhux inti. Fis-sens li qed tipprova tagħmelu illi tidħol f'kemm jista' jkun f'dak il-karattru tikkreah imma mhux inti. Jiġifieri you're acting. Issa jiena għalhekk nemmen illi iktar importanti anke jekk tagħmel method, eżempju aħna għamilna show fuq il-boxing. Raymond Fight Back. Morna għamilna 2 months mal-boxers, jiena għamilt show fuq Equus, meta kont żgħir kont għamilt talent strength f'Equus. Kont nżajt Arwin, John. Ħdej Zimel. Le, ma kienx hemm Zimel. Per kont l-ewwel attur u l-ewwel attriċi li nżajn Arwin fuq Park Malti. Kif intlaqart? Tajjeb, sold out kienet. Imma ma raġunijiet li Marcel ta' għamlet biċċa xogħol tajba bid-direzzjoni u kienet tal-uniform. Ma li qed ngħidu għalli għamilt eżempju xi xarej immur horse riding, nara kif iż-żiemel taħslu da għala. Imma xina rrid nara eżatt kif iż-żiemel jaħslu, rrid kif tagħmel. Jiena dejjem kont iktar prone il-fiżiċità tagħha, ġifieri kif jidher wiċċek kif tiċċaqlaq biex inti tipprova ġib eżatt. Tek sa ċertu punt ittieħu mill-method acting, imma m'intix qed emotionally tipprova ssir. Hemm dak l-aneddotu tafu ta' Dustin Hoffman u Laurence Olivier? Le. Da hemm min jgħid li vera, min jgħid li mhux vera, ġifieri ma nafx vera. Ma rajtu kemm il-darba. Kienu qed jagħmlu nsejt l-film. Man, nsejt l-film. Anyway, there was an interrogation scene. U Dustin Hoffman kellu jiġi interrogat. U dan għamel xi 3 ma jorqodx, ma jikulx, ma jinħasilx qabel ix-xena, ma xiex 3 I'm paraphrasing, right? Biex inti naqra. U kandu xena, eżempju, xena kienet fis-7 ta' filgħodu, fil-5 ta' filgħodu mar jiġri ġogja u ġieda jinten u kollox ismu. U għallu Dustin, you're okay? Għallum, let's shoot. Dustin, how are you? Let's shoot, upoġi, let's shoot. U jitħol Laurence Olivier, kollu biex-xena, kollu da, u kollu, kollu għamlu l-make-up u għek, relax, relax. U għallu Dustin, għallu xieġar, għallu let's shoot, u għet jajdulu. U marfu Dustin, għallu Dustin, have you ever tried acting? Da, u fis-sens aneddotu famuż, minsibu ħafna. Imma il-punti għu li dal-aneddotu juri id-differenza bejn iż-żewġ tiskejjel. Illi t-nej produċew, għajmet semmi, Dustin Hoffman u Laurence Olivier. Tu produċew affarijiet. Ġifieri hija kwistjoni ta' bħalma ta' taqbad il-pittur, għandek pittur illi jirraġuna mod, illi pittirlek mod u pittur li pittirlek jew artist li. U mhux neċessarjament biex ta' hija ovvja mix-xogħol li daw żewġ irġiel għamlu biex ta' li m'hemmx żgur m'hemmx triq li hija aqwa minn oħra biex ta'. Le, ma ngħidx, I mean, kif qed ngħid hija deċiżjoni personali immens, bħal mi deċiżjoni personali immens, x'teatru u teatru tiegħek. Ġifieri da bħal kull arti, limmi l-mużika tiegħek, limmi l-vuċi tiegħek, ġifieri hija deċiżjoni personali ħafna u anke x'tip ta' artisti tkun, fis-sens ta' jiena l-ġeneralizzazzjonijiet fuq l-artisti li nitkellmu fuq l-artisti qishom. L-artisti hu bħal meta tajt it-tobba jew lil-da, inti għandek tabib stramp u tabib dil-idea tal-artist li eżempju huwa persuna li taħdem mal-komunità, persuna ta' kien artisti li kienu vera antipatki jew vera pompuż. Dali li jiena naduraħ kien estremament pompuż. Kien jitkellem fuq daliizm għadu ħajju qed jgħid in-nies dak daliizm u da estremament pompuż kiesa joħroġ b'annimali strambi, mustaċċe. U mbagħad kellek artisti li huma estremament. Ġifieri l-artist huwa differenti ħafna. Kemm mill-bniedem l-artist? Kemm kif jirraġuna fuq l-arti tiegħu, kif juża l-ħin tiegħu huwa fl-aħħar mill-aħħar. It's just an expression of being human. Jiena kieku kellek tgħidli waħda minn affarijiet li nħossni komdu ngħid li nemmen li l-bniedem biss jista' jkun artist minn kull annimal ieħor. U għalfej għandna bżonna l-arti allura? Għax ma wasalni ġali għazib. Għalfej għandna bżonna l-arti. Hija statement li iktar tirriskja fih. Għax sissa għadna li Platun għal neħu l-arti spiex għax
Ejja. Għalfej, x'kien ir-raġunar tiegħu għalfej? Il-raġunar tiegħu kienet li jieħdok iktar il-bot minn the pure form of anything, qed jieħdok a step away from truth. Right, okay. Again, simplifika ħafna, ma bażikament dak kien ir-raġunar. Issa jiena nemmen l-arti għandna bżonna għax jekk m'għandna l-arti, jekk m'għandniex l-arti li tgħidilna li tpoġġilna dal-kaos f'sens li t-tina dil-mera naħseb illi nifqu nkunu bnedmin. It gives us, it makes us better at being human. Art makes us better at being human on all levels, di għalwa ħafna, fis-sens ta' it gives us a further reason to try and understand why we're human. Sorry, naqlab għall-Inglis għax nibda niftakar f'nis u xqalu. Imma għanna bżonna għax ma nistawx naddu minn ajra. Ġvi tista' taqbad eżempju stupidu. Ġrat il-pandemija, kulħadd mar id-dar inalaq. X'għamel? Ara l-kodba, sema l-mużika, ra t-television, ra l-films, għamel xi crafts ma' tfal. It was an expression, l-arti tatna raġuni għalfejn ngħixu dak iż-żmien. U l-arti ġifieri expression tista' tara anka, mbagħad taqbadha ġifieri il-gastronomija tista' tkun expression, ġifieri mhux qed ngħid li kull. Inta li kull intrapriża kreattiva tista' tkun arti fil-verità, la darba toħloq, fil-sens anka kif forsi naf tajt l-stejjer li tfal, nasib tista' titfa' ħafna arti u anka forsi anka fil-romantiċizmu tista' tkun artistiku. Is-Seamless qed jaħdmu lid-dar, daqshekk napprezzah xogħolhom. L-għażla tal-ħamija wiesa, il-kwalità hija għolja u r-reqqa li bija jinħadem ix-xogħol impressjonani. Meta qrabu ħbieb jeħtieġu xogħol ta' dan it-tip, jien nibgħatu man Seamless. Jien ma nasibx li hemm għalfejn tkun konxju li inti qed tkun artistiku li qed tagħmel l-arti biex tagħmel l-arti f'sens ta' L-arti, nasib li r-nastu għalija l-arti x'inhi fil-verità. Imma f'dal każ definitions are always tricky fis-sens ta' iktar ma tipprova tiddefinija iktar ħatiftaħ. Imma jien ippruvaw, mela l-arti x'mix. L-arti għalija li mhix hija ma tistax tkun ma teżistix minn il-bniedem, ħanibdew minn hemm. Ġifieri. Issa, l-arti at its purest form għalija is creative expression. Ġifieri li inti qed tesprimi xi ħaġa b'mod kreattiv. Tista' tkun. Issa, dak il-prodott jista' jkun tajjeb u ħażin, like anything. Hemm good art u hemm bad art. Very bad art, mediocre art. Ġifieri ma jfissirx li meta ngħidu art. Għax għandna din l-impressjoni, jisma' that's a work of art. Issa tkun fucking bad work of art. Imma it's a work of art. Ġifieri, nibdew minn hemm, mela l-arti tista' tkun ħażina tajba hekk. Issa, tista' tkun ukoll tista' ġalek tħossok tajjeb, tista' tiddisturbak, tista' tkun boring, tista' tkun tista' toboda, tista' toħloqlok l-emozzjoni. Ġifieri inti l-arti teżisti in relation. Ġifieri jiena nemmen illi l-arti ma tistax tkun, ġifieri jekk inti ktibt script u għalaqtu ġo kexxun, għalija dik mhix arti. Minkejja li forsi inti tkun l-udjenza tiegħek stess, biex din għamilha jien ħafna. Ma fis-sens tal-arti teżisti, ġifieri what makes good art ultimately? Posterity will tell, fis-sens ta' li baqgħet għamlet xi ħaġa, there was a ripple effect in society, a certain group of artists, imma you're pointing at popolarità? Mhux popolarità, l-posterità f'sens ta' kemm diklar. Le, kien hemm arti li kienet. Jiena Van Gogh ma kienx. Famużament fi żmien ma kienx popolari, ma mbagħad kien. Ja, il-dak ovvju. Ġifieri mhux qed ngħid il-popolarità, ma fil-posterità Van Gogh illum hu artist kbir. Posterità waħda minnhom. It-tieni, ġifieri what makes a great work of art, hija xi kreat fin-nies. Jien naf kellek plays fej kulħadd telaq il-barra, tgħid li play tajba, ma llum il-ġurnata u burwata ġari li kien qed jitnejjek bil-awtorità biex ismu hija ngħidu li bdiet lejn l-assurd, bdiet il-triq lejn l-assurd. Dak iż-żmien ħafna nistelqu l-barra u għajruha. Ġifieri vera diffiċli tiddefinixxiha, John, onestament nemmen illi it is always risky, academically għandek ħafna But for you, art without audience is not art? It doesn't exist, Aliyah, f'sens that doesn't exist as art. It exists as
It's not art yet. It's an expression. It's an expression. It's your expression. L-espressjoni tijak li vera tħobb u da. Imma kif tista' sejħ l-arti jekk istraħat ma' esperienza? Jekk inti stess esperjenzajta. L-espressjoni tijak, ma' da' sekk tajdli. Imma ġili tagħmel biċċarti u tħares lejo tajt għalladni kif lejt 4 sigħat minn ħajti men. U ġili tagħmel biċċart, biċċa kidba fil-każ tiegħi, tħares lejo tajt ostja. Vera tajba, di speċa, jena ibda biex il-kidba nuża bħala mera għal-moħħi u meta jimbat jirnexxi li nartikola xi ħaġa fuq biċċa karta li turini xi ħaġa li qabel ma kontx naf għax f'moħħi kelli kaos. Hija kwistjoni ta' terminoloġija, ġifieri nista' nifhem u nempatizza ħafna ma' dik kif targumenta dwarha, però għalija jekk kieku kelli biex inkun komdu biex nispjega u nitkellem fuq l-arti nitfa' terminoloġija, diffiċli ngħidlek li l-arti teżisti mingħajr ma tiġi esperjenzata, mingħajr ma tqajjem xi ħaġa f'xi ħadd li tista' tkun minn kollox. Imma diffiċli ħafna ngħidlek dik arti, poeżija li ma raħat. Qed immorru for the philosophical tree that l-waqt fil-foresta ma saħħa. Ġifieri hemm dak l-element fl-arti u ġifieri inti tittaqsama. Issa tista' taqsama tard kmieni, tista' taqsama ma diffiċli li ngħidlek illi for it to become art, for the creative expression. Mela, qed ngħidu biex ikollna l-art irid ikollna ħalliq li huwa bniedem. U irid joħloq, irid ikun hemm udjenza. Sawa, li ssib li kollha xi xorta ta' emotive response. Issa dak l-emotive response tista' tkun il-gamma sħiħa tal-emozzjonijiet, tista' tkun rabja, dwejjaq smerrija, vera pragmatiċi fuq il-ħaġa, ma u arti tajba mbagħad hija kif ħan isu art, kif isu art tajba. Biex għajim minix wieħed bli nemmen li l-arti kollha hija suġġettiva u spiex tal-arti tiegħek u l-arti ta' dal-bnied. Biex ta' hemm parametri oġġettivi, per eżempju għal-film tajjeb, jew għal-skript tajjeb, jew għal-play tajba, u jew għal-biċċa mużika tajba. Jew inti temmen li l-esma, bro, kollox suġġettiv, spiex tal-udjenza taf. Le, ma nemmenx li kollox, nemmen li l-arti hija suġġettiva u li kulħadd għandu dritt tal-opinjoni fuq kull biċċa xogħol. Imma ara, ħanibdew minn hemm, għax dina kważi niktef il-punt li ngħid. Le, jgħaddulek. Le, okay. Ħanibdew minn hemm. Jiena nemmen illi hemm barra there is beauty. That beauty exists. Jiena ma u dina tista' toħodna f'dibattiti pjuttost kontroversjali f'dal xismu, f'sens ta' jien ma nemminx is-sabiħ u sabiħ u jeżisti hemm barra. Mhix kwistjoni ta' kollox jista' jkun sabiħ jgħidu beauty is in the eye of the beholder. Le, jekk tara u di tista' tagħmel ġifieri jekk tara dar raġel u dar raġel da isbaħ minn dar raġel, jista' jiġi 10 li jgħidu li da joġobhom, imma jfissirx li da isbaħ minn da. U l-istess fuq biċċa fuq asfur. Ġifieri l-asfur li huwa sabiħ jew isbaħ minn ieħor jeżisti. Beauty exists. Il-kuluri kif inhom qassam hemm fjura isbaħ minn oħra. Issa dik il-fjura isbaħ minn oħra għalija jista' jkun li x'imkien ġol Ġappun kulħadd jaħseb li l-oħra sabiħa, jien ma naħsibx. Jiena nemmen li there is beauty. Issa l-istess fuq l-arti għalija, dak li nemmen hemmhekk nemmnu fl-arti. Ħadd ma jista' jiġi jgħidli li Picasso ma jafx ipinġi. Tista' tgħid li Picasso ma jogħġbokx. Tista' tgħid li Picasso ma nifhmux. Imma ma tistax tgħid li Picasso ma jafx ipinġi. Ma tistax tgħid li Leonard Cohen ma jafx jikteb il-mużika, l-lirika. Għalija huwa ġenju, għalik tista' tgħid li wleda jdejjaqni nippreferi l-Greenfields. Imma ma tistax tgħid li Leonard Cohen ħażin. Dawk huma żewġ affarijiet differenti ħafna. It-tielet ħaġa hi il-kritika, min qed jikkritika, min qed tisda bħal kollox. U hekk fejn ma naqbilx ma' din l-idea tal-arti darba Peppins li għalih kien għamel dan ġab dat tifel insomma li penġa xi ħaġa u ġab painting minn għalija ta' Rothko. U ri għall-udjenza għal x'fihom differenza daw. Come on,
ma tistax tagħmilha dik il-ġismu, għax hija unfair ħafna, issa qed tgħid li futboler mela Cristiano Ronaldo mar qudiem kellu go, ġil ballun qudiem u skurja, u rajt tifel jagħmilha. Mela t-tifel Ronaldo, jkunx Ronaldo. Le. Ma tagħmilx. Jiġifieri min qed jgħid xiex. Mela inti bħal kollox fid-dinja kulturali u fid-dinja artistika għandek it-trained eye, għandek the critic li tista' tobodhom imma jeżistu daw iridu jeżistu. Jiġifieri inti xi ħadd li kapaċi jgħidlek min kienu l-aqwa playwrights tal-aħħar 20 sena ħajkritika play aħjar minn xi ħadd li jgħidlek ara jiena rajt series il-bieraħ ma naħseb il-play ħelwa. Jiġifieri daw iridu jgħinu biex jgħidulna li marti hija tajba. Ma naħsibx li jembarra tiġri hekk fl-aħħar mill-aħħar u mbagħad hemm din l-idea ta' numri wkoll. In-numri. Ma n-numri in-numri huma jiġifieri ma tistax tgħid li għax ħafna nies toġobhom Britney Spears. Mela Britney Spears aħjar minn Franco Battiato. Jekk inti tara n-numri fuq Spotify Franco Battiato jisimgħu miljun kull xahar, miljun u xi ħaġa. Miljun x'inhuma 0.0 kemm mill-data tad-dinja. Ma Battiato ġenju. Ġifieri ma nafx irrispondejtek x'imma dak. X'jagħmel arti tajba. Fis-sens biex ta' ejja nerġgħu nitfgħu fil-mira teatru. Peress li inti dik hija biex inti espert f'dak il-qasam. Tosok li inti espert f'dak il-qasam? Jiena l-umilta falsa dejjaqni, ġifieri nħossni hekk mhux dejjem trid titgħallem, ġifieri dejjem nħoss li kif inhi Shakespeare, a wise man knows he's a fool, insomma, mux għanek kwota tajb, ma fil-sens ta' ma nħoss li. Xinu Dunning-Kruger effect għaw? Dunning-Kruger effect Malta huwa prevalenti. Huwa prevalenti, imma le, Dunning-Kruger effect huwa meta minna li inti ħafna ħjar minnu fil-ferajn. Huwa l-inverted idea. A fool thinks himself to be wise, Dunning-Kruger effect, but a wise man knows himself to be a fool. Eżatt. The more you know, l-istorja ta' the more you understand, you know, fuck all. Dik short story fej il-ġil kolla bravi għon sejċ jisima. Ta' Dunning-Kruger effect, anyway. Il-bistaġi, inti espert? Le, nemmen li għamilt bizzejiet, ġvijek taqbada pragmatika biex nispondek il-mistoqsija, għamilt bizzejiet ħin sijat, zbali u proġetti biex nejt li jista' jkolli konverzazzjoni ma' kull espert ta' teatru u ma nħossnix illi jgħat skomdu fil-konverzazzjoni. Issa kifat, dejjem nista' nitgħallem. U teatru tajjeb, x'inhu? Teatru tajjeb x'inhu? Teatru tajjeb huwa dak li fl-aħħar mill-aħħar sajġiel l-udjenza titkellem dwaru, tibqa' tiftakru għamel xi ħaġa lill-udjenza. Issa tista' jiġifieri daħħaqx l-udjenza. Jiġifieri jekk il-fini ta' dak it-teatru kienet li daħħaq l-udjenza u daħħaqhom laħaq l-iskop. Dak u teatru tajjeb għalija li fl-aħħar mill-aħħar l-udjenza tiegħek hija ħadet xi ħaġa li hija sinifikanti. Hija mistoqsija skomda ħafna għax ġifieri jekk taqbada tista' taqbad li qed ngħid u tużah b'mod perikolus f'sens ta' again mainstream jekk inti ħatamel il-pantomima li hija mainstream li tilħaq ħafna l-udjenza tagħha u hija importanti ħafna. Hija koloniali kif ġiet għalina, ma hija importanti ħafna fis-settur għax inti tagħti importanza minn fejn ġiet. Naħseb illi qatt ma rridu ninsew minn fejn tlaqna. Jiġifieri importanti nkunu nafu minn fejn ġiet. Għax inkella qatt ma nistgħu nagħmluha tagħna. Għamilnija tagħna ta' għamilna affarijiet tagħna, imma l-fatt li hija koloniali, l-fatt li hija bħala kunċett importat, għalik inaqqas mill-preġu tagħha fil-kuntest Malti? Mhux inaqqas mill-preġu tagħha, hemm periklu li nimportaw kollox imbagħad u naħseb illi qed tiġri fit-teatru speċjalment. Fit-teatru speċjalment tiġri. Illi nimportaw ħafna stili, eżempju mill-Ingilterra għal fejn ħafna mit-tfal tajbin imorru jitalmu minn hemmhekk, allura jġibu ħafna skejjel minn hemmhekk, nitfu qed nitilfu l-Mediterranjetà tagħna, ġifieri fejn hu dik naħseb li huwa periklu. Mhux le ma tnaħħix il-preġu imma b'xi mod taffettwa ħafna l-ekosistema. Taffettwa ħafna l-ekosistema. Imma biex inkompli mad-domanda ta'
ta' xamel teatru tajjeb għax kont. Għal-moment insejt kienet il-domanda. Il-pantomima kont ħanajdlek imma fis-sens, il-pantomima jgħaddu 10 snin u tibqa' tgħid kont mort nara pantomima mazzija u l-mama. U kienet tibqa' tiftakara, ġifieri kienet esperjenza sabiħa tat-teatru, kien issa dak ma jfissirx dik l-esperienza kien sabiħa li neċessarjament kien teatru tajjeb, fimtni. Imma qarbek li teatru. Imma qarbek li teatru, imma għalhekk ngħidlek it-striki kif tiraġuna. Imma fl-aħħar mill-aħħar il-kritiċi, l-udjenza, min qed jagħmilha u dan fl-aħħar mill-aħħar iridu jaqblu fuq li dan kien teatru tajjeb. Issa teatru għandu ħaġa oħra ġonna rajjena huwa aktar faċli li wieħed ikollu opinjoni fuqu. Inti ma tmux tal-exhibition u tajt l-artist tajtlu isma' Joe, dak l-aħmar hemm wara. Kieku jiena kont nisfu maħnaqrak jew dak ir-raġel istra rari tagħmilha dik. Rari l-artist viżiv tagħmlu allura x'ħassej x'inhi u tisma'. Imma meta tmur tara play ħafna speċjalment min jagħmel imma ħanka l-udjenza, bda mill-ekstra xtaqtek iktar, jew dik ix-xena, dak dejja, jew dik ix-dik konna mela ma nagħdi ġeneralizzazzjoni, ma nara aktar. Ma naħseb tara aktar għax hija aktar viċin il-ħajja ta' kuljum, speċjalment qed tara bnedmin oħrajn biex partikolarment meta l-arti tkun astratta naħseb ħafna nies noħu minni jien ma nkunx qed nifhem eżatt x'inhu l-valur fl-arti astratt, forsi jiena naqra low-brow. Imma meta mmur nara play minħabba li forsi anka għandi ħafna ġejt esposta l ħafna films, eċetera, biex naf meta jkun hemm il-bnedmin qed jinteraġixxu flimkien u qed jirrexta u hemm script involut, naf bejwet ieħor x'tip ta' esperjenza qiegħed infittex biex ħafna iktar minn meta konna żaru konna naraw il-cartoons, konna naraw il-wrestling, konna naraw il-sports, taf xed fittex inti fid-drama, tfittex it-tensjoni, tfittex li l-atturi jkunu kredibbli, li dialogu iżommu daħqek, you don't preempt lines u jkunu daqshekk ovvi. Biex naħseb għalhekk il-bnedmi l-udjenza huma ħafna iktar kritiċi ta' teatru tal-films minn arti oħra, naħseb hemm kwistjoni ta' kemm ġejna esposti għalihom. Għand il-Manux ta' Paċville immur ta' sikwieta l-ikla romantika mal-mara jew ma' xi ħbieb intimi tiegħi. L-impenn li jitfgħu f'kull platt huwa kbir u huwa rifless fil-kwalità u fit-toma. Bla dubju ta' xejn il-Manux nirrakkomandah lil kulħadd. Imma Iva, pero rari tisma diska u taj tisma dik il-lirika kont naħdem hekk jew dik il-ġejna esposti ħafna mużika. Ġifieri hemm dik l-idea li nġemmur lura għall-Oscar Wilde is the purest of all art forms, sens ta' li inti għalik għandek dritt kważi titkellem fuq daw l-istejjer, fuq dan nies li qed tara għax huma speċi ta' mera. Għandha xi ħaġa l-oħrajn m'għandhomx. U tħoss li dak id-dritt huwa ġustifikat? Hija. Naħseb illi għandu jkun hemm id-dritt tal-ħares li. U tajjeb, fl-aħħar mill-aħħar huwa naħseb huwa vantaġġ fuq il-bqija tal-arti. Iktar mill-isvantaġġ. Nieħdu kafè jew? Ejwa. Qabel ma ħadu kafè, ħanġibu isma' ġibu l-trej fejn u trej. Ejja ma xi ħaġa Isma' ħanajdlek l-istorja tal-ewwel darba ħadd il-kafè. Ejja faqqa. Għax jiena qed ngħidlek iwa, imma naf li x'ħenu tard, ġifieri issa ħandum ma norqod, jien il-kafè fetwana ħafna. Sewa. U kelli xi 1920 kien hawn il-film Agora ta' Amena Bar. Kien hawn ħafna nies involuti fih. U jiena kelli kont ħadd parti, insomma kelli xi 3-4 week shoot kuljum. U kont inkun ġifieri kelli trailer dak li kont ngħid illallu, kont ħdej Rachel Weisz li kienet toġobni meta mhux m'għadix imma. Xeta kellek 19? Xi 19-20 hekk. U dak iż-żmien kont waqaf trid issir saċerdot. L-Alla rajtu x'imkien jgħid. Eżatt. U kont qed nidderiġi Students Fest, kont qiegħed l-Università qed nidderiġi Students Fest. Allura kont immur, inqum fis-6 ta' filgħodu biex nagħmel il-film. Nibqgħu serin sa' 6 ta' flaxija, immur nirrehearsja common room, nagħmel sa' 7 ta' filgħodu, fl-aħħar kien lejl l-aħħar hekk. U nrid nerġa' nqum fis-6 u daw rawn id-distrutt, jiġifieri kien hemm l-attur distrutt. U ħanorqot, mhux se norqot u x-xeni u da. Qalu li hu kafè trom ma nix dejjaqni l-kafè, hu kafè. Qalu li ma tfallu zokkor u ħalib.
U l-riħa dejjem kienet d-dejaqni meta kont żgħir, inti kon ġieli ħadd u hekk ma ħafna. Uqbad insomma tfajtlu xi tnejn zokkor u ħadd tfajt ħafna ħalib u ħadd wieħed. Mhux ħażin. Ma nsax ma tawallekx ħadd 2, 3, 4, 5, 6. Fuq medda ta' 4 sigħat biex niġiftijaj biex għandi xena. U nibda ħasbu nikkokjat kullħad, daw jgħadu daħħal kok, dak l-attur ħal-kok, għax bdej nitċaqla u namil, fejn għaxċena, fejn mura l-umbrella. Iġi għaffet wani, iġi ġejt hyper, etnajdlek, ma keċċewnix għax ħasbu l-għat il-kok. Għalek, u di kif għanna. Mela, grazzi il-manux tal-li provdew oġobom mifrofdulna għallum daw l-ġubijiet. Nissuspetta din għal-Viga bar, għatma, Viga Fruit and Nut bar, għatma għata, jew il-Granola bar. Lim wahda, lim tiġi lim. Għandek għamment, kif il-hippi ma jafx lim il-Viga bar? Ma nafx, bro. Jena naħseb, kif inti, ma nafx, jena u tħobb il-Land Rovers, ma nafx, jena għandi dubji seri fuq kemm intkom mess għal din il-kultura ta' hippies. Mela, chocolate and salted caramel macaroon, li għadik. Insomma, l-importanti li għaw il-pistachio clear u salted caramel eclair, vanilla macaroon u pistachio macaroon. Di għara minn missa għal-pija fidejkom. Fejna, narakom dat. Kontet tajdli, għamilt il-bicep il-biraħ. Le, inti konti tajli kemm għandek bajseb kbir bdej sejra u għek biex nekxfek. Il-gideb li jikdeb dar raġel. Tħol politika bħna. Kif si trejn għallura, parti ċed? Mort maħija u rini naqxej tipo do's and don'ts. Għaxija kifatlek personal trainer. U xnamillu ta' reklami, maduf. U mbatt. Xismu huk? Aiden Buħaġar. Aiden Buħaġar. Kombinazzjoni, għaw xaħat kien fil-klassi miegħu. Għawne, kena Malta kien miżajra, mal-Patreons. Kien Stella Maris ukoll? Stella Maris ukoll, bħalek. U iżar minnek? Iżar minni 4 snin. Ma tandi joħti terġa'. U kien nifimni, l-lum immur biex nieħu pjaċir ta' ġifieri, ma twassal it-tiflek tatni ċertu rutina, qatt ma bsajt illi ħankun persuna li noqgħod immur ġimgħa. Naħseb dik xi ħaġa li tatni naqra l-COVID. Għalfej taħseb, għalfej għat maħsib li tkun dik il-xorta ta' persona? Għax ma konċ niħuga, ma konċ nara valur, fil-sens għat ma kelli problema li nafta weight jew hekk. Allura, dejjem kon naf jew rehearsals jew teatru jew da, il-jogging veri dejjaqni jena, fim. Għat kek, għat ma tani pjaxir. Ma ġili kellek sport qabel? Sports għamilt ħafna. Ma kont tajab kważi f'xej. Imma l-iktar sport li domt namel kien il-fencing u l-aħjar li kont. Jiena ġbuni ħafna tipo sports oħra wkoll tipo jiena, per eżempju, billiards, chess u daffari. Imma physical sports naħseb l-aħjar li kont fil-fencing, però kont nagħmel ngħidlek football, archery, judo. Kont tagħmel l-archery, mhux illum l-ewwel darba li sparajt bil-feġġa. Le, llum sparajt għax peġi kont nagħmel imma mort minn daw il-courses tal-Marsa Sports Club hekk ta' xi sena. Fencing dom xi 6 snin. L-sports inħobbu ħafna, jeni vera nammira l-atleti, tipo daw li huma they perfect their sport. Dik il-disciplina, dik il-valur tal-ħajja, vera nammiraħ. So, nħobb il-futbol nħobbu. Labtu kol kont involut, bdejt klub, bdejt l-Imdina Knights FC, ma 3 sħabi oħra, dak iż-żmien. X'kien l-Imdina? L-Imdina klab tal-futbol tal-Imdina. Imma l-fej għażilt l-Imdina? Għax ma kellux klab, l-Imdina ma kellix klab World Capital. I mean, to be fair, ir-raġuni vera kienet illi aħna konna qed nilagħbu Seven-a-Sides u ridna nilagħbu aktar bdejna ngħidu għax ma nagħmlux klab bil-Seven-a-Side. U bdejna nagħmlu xi tittamel. U tkun assoċjat bil-fors li ġiet MFA dak iż-żmien ma nafx għadix l-istess ma ximkien, u fil-sens xatam ma' Chadwick Lakes. U skoprejna li l-Imdina xismu morna nkellmuhom u bdejna dar klab li għadu għaddej sal-lum. Ma ħadd pjaċir tal-limt ħafna mill-kumitat. Ġiri fundajtu inti? Le, jiena u 3 oħra, ġifieri ko-fundatur. Ma milċi 6 snin viċi president fil-kumitat u hekk.
X'involvi l-rwol ta' viċi president? L-amministrazzjoni tal-futbol, ġiviri tixtri l-plays, ftakar nimmur eżempju, dak iżmin kien Championship Manager nasab kollha nabni hawnhekk, imma kont inħossni real life Championship Manager, immur bil-bagalja ma' għawdex għand wieħed biex nixtri player u noqgħod nagħmlu appearances per goal u hekk u kollox. Appearances per goal? Fees per goal, fees per appearance fil-kuntratt biex nipprovu noħdu għax ma kenniex flus. Kienet esperienza. U flim divizjoni kienu jilabu. Tibda terd bil-fors. Ma tlajna darba, tlajna second. U kien meta tlajna ġviri, ktibtilhom l-innu, ktibt il-lirika u hija għax pjanistu kol kiteb il-mużika. Kif imur l-innu? Ma tagħmlu xejn, aħna tal-imdina. Ejk vera jmu. Għax fuq bum il-bibi għadhom mad bum għax kavallieri għek. Ma ta' konzaj ta' John. Xeta najdu? 21, 22. Konna jiena l-lum il-kofundatur minnom huwa viċi president tal-MFA, Matthew Paris. Bat kien hemm Gilbert, Camilleri, Keith Gall, insomma. Imma minn kollox titalem fil-ħajja, ġifieri jiena l-isport tani ħafna l-arti wkoll, imma l-amministrazzjoni tal-isport, eżempju, meta ġejt biex mbagħad tipproduċi u hekk, kollox, hemm kif tmur man-nies u hekk, dawn l-affarijiet kollha tawni ħafna l-fatt li kont ġo dal-affarijiet ġo KSU, ġo kumitati u hekk. Nħeġġeġ ħafna li għamluhom. Naħseb ma sinsejt ma kont qed nitħaddet kellna team day reċentament u l-istess date nights biex jien militajt f'ħafna bands, f'ħafna NGOs u perswas li kieku l-podcast ma kienx jeżisti kieku qatt ma pereżempju managejt band jew qatt ma kelli not ninnegozja fuq il-kirja tal-garax. Mhux hekk. Għax ma qadniex 300 euro għal sena spiex ta' bejnietna. Ġifieri jalmu ħafna u partikolarment meta jkunu intrapriżi b'nuqqas kbir ta' riżorsi jalmuk kemm b'naqa' impenn u naqa' kreattività tista' toħloq affarijiet mix-xejn. Kollox jaffetwa, tiskanta. Tarom iktar tard, imma, mhux dak il-ħin. U issa għandek relazzjoni mal-ġim, kemm ilek għaddejja? U lex, is-sena qed ngħidlek it was a COVID, taf kif il-COVID kulħadd isu affettwa ħina kont immur nimxi u nibda bek, bdejt niġi iktar konxu ta' kemm niċċaqla. U bek, bdejt nindura nieħu pjaċir. Qed inżomma b'tali mod nieħu pjaċir, eżempju mhux ħanamillek xi sija u nofsem, jiena nagħmel nofsija. Prova mmur kull jum kważi ġifieri ma nofsija. U t-tini xi ħaġa, ma nafx nispjegalek eżatt xi-tini, ma nħossni aħjar, naħseb illi ħankompli. U li tik huwa xi xorta ta' żieda fis-self-esteem? Fis-sens meta tħares lek fil-merar wien tħossok aħjar issa? Probably nħosni aħjar. Naħseb nafuha. Le, probably nħosni aħjar, imma mhix il-raġuni għalfejn iktar dik tħossok isek diġà bdejt il-ġurnata pamtin immur fil-ħodu. Dik il-illa żejda għal-ġurnata naħseb dik ir-raġuni primarja mhux għas-self-esteem jew għal-fatt li nħossni aħjar. Però tħossok aktar probably virili, tħossok ħafna, tħossok physically. Jiena nemmen li il-ġisem tlaqni ħafna l-importanza tal-ġisem, ġifieri l-moħħ, l-emozzjoni, da ħadu over fin-narrattiva f'kemm nieħdu sib l-affarijiet bil-mobile, bil-affarijiet li għandna llum. Il-ġisem l-iktar li nitilqu, meta l-ġisem huwa aħna. Ġifieri kemm xi ħaġa li hija aħna li jiena hija ġismi iktar mill-kuxjenza se diskutija hekk, imma u anka ġifieri għalhekk jiena forsi anka bdejt ngħidlek fit-teatru nemmen ħafna fl-użu tal-ġisem u x'ismu, ma di ġabritni lura waħditni iktar ma' ġismi fis-sens ta' ġabritni iktar konxu ta' ġismi. U hemm element inħoss li huwa kważi meditattiv meta tagħmel training li jkun naqra ta' strapazz anke jkun f'ħin qasir. Speċa fil-moment meta jkollok squat fuq darek u nżild biha. Ma tista' taħseb xejn ħlif l-iskwot li qiegħda fuq darek. Dik sabiħa, dik kienet biss tiġri li meta nsajjer, jien inħobb ħafna nsajjer, m'għandix ċans nsajjer, ħafna plas li l-mara tiegħi vera taf issajjer, jiġifieri tipo dejjem ħatitlef. U taf li tittaħseb fuq li kellha. Dik tlifta ma ħedi għandek raġun tagħti lura taħseb fuq hekk biss huwa mument, anke b'mod rudimentali fis-sens huwa l-mument tiegħek dak il-ħin. Tibgħod ma jista' jħodu lek nisma' l-mużika, qiegħed hemm anke hemm il-ħadd nagħmel training. Ma taf qed nitkellem isni xi wieħed li jiena rappreżentattiv tan-nies li Ma il-mobile tieħdu miegħek?
il-mobile jaħdu mija biex ndoq il-mużika. Għax jiena kull-jum, qed nagħmilha fuq Instagram, jiena kull-jum niddeċidi x'ġurnata hi. Jiena l-mużika nħobba immens, minn l-mużika ma ngħix. U mhux qed niċċajta. Ma ngħix, forsi neżisti, imma l-ħares toħod l-mużika minn ħajti. Fis-sens it-tieni xi ħaġa, li t-tieni tempo, t-tieni da l-mużika li hija fenomenu tal-bniedem. Inħobba mens u nħobb ħafna tipi, ġifieri minix jiena bda bħal-ikel, min nistaqsini x'inhu l-favorite tiegħek. Jiena li favorites huma boring. L-affarijiet favoriti huma boring. Fis-sens li nħobba ħafna, ma nisma' mużika differenti kuljum u dik qed nallaċċa mal-ġim għax għalhekk nieħdu l-mobile u vera toġobni li nista' nisma' for 30 minutes straight ħadd ma tikellmek, qed tisma' album jew kważi biċċa minn album. U jiena meta nqum filgħodu nipprova niddeċidi x'ġurnata hi, ġifieri hemm diski li nismagħhom dejjem jew eżempju jiena nħobb ħafna Leonard Cohen, allura qiegħed ħafna playlists. Imma nagħmel ħin eżempju sejjer u anke fil-ġim ngħid eżempju llum kienet u vera, llum kienet Rolling Stones Day. Qatt nisma' Rolling Stones. Issa għada jaf tkun Elton John Day, Tom Waits. Elton John jaħdem il-ġim? Le, Elton John ma jaħdemx. Naħseb diffiċli. Dili ma għandi ġim playlist. Meta l-ġurnata niddeċidi li tkun eżempju naf l-aħħar darba l-ġurnata kienet Cigarettes After Sex. Da vera slow, mhux taħt tmagħhom il-ġim. Ma għandi ġim playlist naqa' rock, old rock and roll. Anka new, għax eżempju ġbun ħafna l-Maneskin. Għandi playlist tal-ġim. Imma dito ġobni li kull ġurnata, mara tgħid li naffaxxina kif niddeċiedi li l-lum hija dik il-ġurnata. Imma vera nħobb nagħmilha. U issa sirt għax għamilt intervista mill kien hemm qalli ma jistax ikun kuljum da toxtol. Issa sirt ngħidha lin-nies. Xi tgħidha lin-nies? Ġifieri nipposti ngħid illum għalija hija dil ġurnata. Bħala evidenza li jiena verament. Għax issa għatta pubblikament ma rridx naqannek bil-Malti. U llum x'kienet? Illum kienet Rolling Stones. Illum kienet Rolling Stones, fatwalment kienet Rolling Stones. Ma nistax ngħidlek x'għad tkun għadha, x'filgħodu niddeċied qabel ix-shower. Fiex intasal il-ġim? Il-ġim nasal fis-7:30 ġieli tarda ftit. Qabel ix-shower, ġin tu shower mbagħad mur il-ġim? Le. Le. Ma qabel il-ġim, mela. Waqt il-ġim inkun ġieli, jew iddeċidejt, jew ġieli qed naħseb x'in il-mużika. U mbagħad qabel ix-shower żgur inkun iddeċidejt, dak huwa the final moment li għandek deadline. Għalfej, għax waqt li nkun qed nieħu shower, nkun nisma' dik il-mużika. Komplikata tinstema mhix imma. Le, għandek ritwal, Għandi ritwal, Le, u qed nieħu gost ostra li xi ħadd mid-dinja tal-art qed jitkellem fuq l-importanza li jkun hemm dan in-ness bej il-bniedem u ġismu. Għax ħafna kont niltaqa' ma' ħafna artisti partikolarment fl-epoka ta' missieri li spiex ta' kienu jħarsu lej min jeżerċita ruħu kważi bistmerrija spiex ta' qisu dawn affarijiet ta' ħamal jew ta' nisbaxxi. Spiex sabiħ li qed issir din it-transazzjoni anke għax utli ħafna tista' tissapportjak fl-art li qed tagħmel. Kif qed tajt inspiex ta' jiena ħossa li jien ukoll bħalek nistenbaħ filgħodu u mur nagħmel nofsija 3 kwarti u nagħmelhom kuljum u x-xorta ta' training nagħmlu apposta biex qisni nħoss isu jtuk dal-boost ta' ma nasibx li hija verità. Imma l-fatt li hemm xi ħaġa primordjali fiha wkoll. Hemm xi ħaġa li ġelek tħossok tajf, ġifiri l-bniedem nimmaġina kien kaċċatur kien u dik ħaġa oħra jiena taffaxxinani d-differenza bejn il-bniedem u l-annimal. Aħna l-unika annimal li nittrenjaw. Ma bda annimal li jagħmel training for training sake, le? Jien naħseb per eżempju meta tara fil-puppies jilabu. Naħseb huma fil-verità ikunx huwa xorta ta' training. Imma they're not training for training. Mhux conscious li m'għandhomx mentor qed jgħidilhom. Le mhux qed m'hemmx hawn tal-lus ma tielu bil-minkep il-dak naħseb naqra ħjar billi. Imma naħseb li anke it-tfal tagħna fil-fatt forsi t-tifla tiegħek għadha ma waslitx f'dik il-fażi, imma t-tfal tiegħi ifittxu ħafna li għodu jagħmlu l-lotta miegħi fuq it-tapit. Biex naħseb kif qed tajt inti hija un element primordjali ħafna li ma naħseb ma nesplorawx biżejjed, imma naħseb li hija xi ħaġa li hija ġofina ħafna dan il-bżonn li ġisimna neżerċitawh b'ċertu mod li titqis li
oriġinarjament ġisimna kien dak li jaqdina biex nissopravvixxu ġifieri. Mhux hekk, u dejjem jibqa'. U fis-sens ta' meta tara kulturi oħra ġana westernized ħafna, ma l-importanza fuq il-ġisem eżempju f'ċerti kulturi oħra hija kbira ħafna wkoll, ġifieri meta tara anka fil-kultura indjana kif jaraw il-ċakras u kif qegħdin u l-yoga, jiena mort l-Indja, l-esperjenzjajt ftit yoga minn hemmhekk, ġifieri belħu kif jirraġunaw fuq il-ġisem fuq in-nifs, fuq xi ħaġa bażika bħan-nifs, ta' eżempju 4 tiem titrenja n-nifs. U dik għat-teatru hija importanti immens, ġifieri l-użu, da fl-aħħar mill-aħħar fit-teatru u kważi biex tirrex tanka fuq kamera, x'inhi l-unika għodda għandek orrejt għandek il-kostumi, mek m'għandekx ġismek, ma jeżistix. L-għodda tal-ġisem, tal-vuċi, tal-nifs, hija kruċjali. Ġifieri hemm ħafna korrelatar bej l-arti u l-sport u training f'dan affarijiet. Jiena nara ħafna Similaritajiet. Eżatt. U yoga għadek tagħmel? Le. Yoga għamilt Munnar l-Indja, għamorna X'għamilt? Retreat House. Ġo Munnar l-Indja morġo Retreat House. Jiena ħanimur mort l-Indja. U għamilna dawn dal-kors qasir imma waqaft semmek. Ma naħsibx li yoga huwa jista' jkun ċe darba f'ħajti nerġa' mmur lura ma nafx imma minix narani li napprezza ħafna bħala skola u bħala disciplina u rajt fuqu, però le ma nagħmlux mal-pratika. U għax xi xorta meditazzjoni u hekk. It-tieni verżjoni tal-App Free Hour tgħin eluf ta' studenti f'kull istituzzjoni edukattiva ta' Malta jqablu t-timetables ta' xulxin fil-waqt li tħabbrilhom meta jkun daħlilhom l-istipendju u torjenthom fl-Università permezz tal-Campus Guide Videos. Mela niżlu l-app tal-Free Hour u segwhom fuq l-Instagram tagħhom freehour_Malta. Dak f'dan il-retreat li kont għamilt kien hemm din meditazzjoni bin-nifs, blużu tan-nifs, blużu li żomm in-nifs li titlef in-nifs. Ma żammejtx forsi l-parti meditattiva dik nuża ħafna, ġifieri l-lob bin-nifs li il-lob bin-nifs fej kważi ħataqta' nifsek, mhux taqta' nifsek u mbagħad l-użu tan-nifs. Le nużah. I mean, mhux se nużah, mhux naqbad tranija u qed nużah imma hija konxu tan-nifs. U flima punti f'ħajtek tużah? Ifimni, jekk irid naħseb nkun waħda, ħafna drabi irid nkun waħdi, meta jiġifieri diffiċli li nkun ġo xi nofs rehearsal space u naqbad nuża tagħmel dar affarijiet ma jaħsbuk. Imma jekk tittaħseb nifs għalija u l-ħsieb huma relatati ħafna, ġifieri jekk irid nikkrea, jekk qed naqra skriptu ma issa rrid nieqaf ftit naħseb naqra. Tgħidli mhux tajjeb ma taħseb xejn tajjeb ukoll, mhux tajjeb ma taħseb xejn biex tibda taħseb. Taf x'inhu eżerċizzju vera tajjeb għan-nifs? Ħajżbad. Ma nafx kemm tikkonvinċuni. U lessa nagħmluh. Nerġgħu nsaqsu anke xi Patreon saqsew jekk se tagħmel lajżbad. Ejja mela. Dak ma dara daw biex affarijiet naturali, ma bnieda minn asl Eskimos naħseb ma jaqbżu. Imma Mela, tlaqna lura għal-taħdida tagħna. L-irwol tiegħek ta' teatru Malta bħala direttur artistiku, meta tħalt għalih? Għalfejn tħalt għalih? Għax nemmen li kien hemm bżonn riforma u riforma fit-teatru għajnuna biex it-teatru jibda isir jinbih u joffri opportunitajiet lil min jagħmlu differenti mill-li kien hemm. U għax nemmen li kien hemm il-bżonn u kien hemm u stajt nagħti semi. Mela li kien hemm bżonn li teatru jinbih li toffri opportunitajiet differenti jew aħjar. Jinbih f'sensi jasal għand l-udjenza fl-aħħar mill-aħħar jinbih għax importanti li jinbih l-ekonomija tat-teatru, imma jasal għand l-udjenza ħajja kemm aħjar. Xatlek aktar? Li toffri opportunitajiet aħjar għal min jagħmel it-teatru. Nibdew b'jinbih jew li jasal għand l-udjenza. Kienet ta' suċċess dil-parti tal-missjoni? Nemmen li għamilna passi kbar, ġifieri l-ewwel nett ħanibdew minn hemm, għamilna teatru u ġibna nies illi mis-soltu ma jarawx teatru li baqgħu jarawna, ġifieri dik hija audience development. Il-persentaġġi ta' teatru Malta per se dejja is-settur pubbliku huma tajbin ħafna, ġifieri hemm averages ta' over 75% audience capacity meta jsiru ħafna mix-shows.
Pero tajd li baqa, xisir, iva, baqa ħafna xisir, ġvirina, li waħda mid-dispjaċiri tiegħi li show tamlu 6 darbit, 7 darbit u twaqfu. Meta f'kuntest Ewropew għandu jibqa' f'sens 3 xhur, 4 xhur, ġifieri ma hemm dik l-udjenza qatt m'hemmx. Però Ma għamilna għat jista' jkun hemm dik l-udjenza Jista' xil-volum tal-popolazzjoni u li hu. Iva, ma jista' jkun hemm min ħanajdlek jekk show, għalhekk għamilt show kummerċjali żem meta għamilt il-gburu jgħodu ġew jaraw 10,000 ruħ. 10,000 ruħ huma 2% mill-poplu Malti. 2%. Ġifieri man jekk show mar tajjeb huwa kummerċjali da qed nitkellmu qas teatru. Malfejn m'għandhom xaraw 10%. Taf kif għalxejn m'għandekx tifri jew 5%. Ġifieri li jaraw aktar. Issa dak show li ġew ħafna nies jaraw. Issa ġieli nagħmlu shows li ġew 1000 ruħ jarawhom. 1000 ruħ, ma inti u din hija problema li qed nipproduċu ħafna. Mhux teatru biss qed meta tara l-settur kulturali u x'jonfoq fuq events illi jagħmlu 3 ijiem jonfoq ħafna flus biex jagħmluhom jiġi jarawhom ftit nies. Hemm wisq li qed jiġi prodott u allura qed tibqa' ġġib l-istess pool ta' nies u tintefqu ħafna flus fuq ftit nies jagħmluh u ftit nies jarawh. So tgħid li baqa' ħafna x'isir, baqa' ħafna x'isir, x'sem tajna aħna. Naħseb li tajna sem f'sens tal li għamilna teatru jinna fuq l-għana u ġew jaraw nies tal-għana fuq n-nassaba u forsi ġie jaraħ nies li soltu mhumiex theater goers u raw teatru li fuq suġġetti li ħasbu li għax aħna again, dan huwa frott li għadna żgħar ħafna bħala nazzjon, bħala x'ismu, allura t-teatru tagħna dejjem segwa ċerti affarijiet li qed jiġru barra u sar fuq affarijiet tradizzjonali ħafna fis-sens ta' alright għadna stejjer tagħna u kien nies bħal Francis Ebejjer u imma forsi ma kenniex il-fakultà li ħajnagħmlu teatru kif qed ngħid jiena fuq il-boxing, fuq l-għana, fuq il-futbol, fuq għamilna diversi insomma, għamilna wkoll dak li huwa naqra iktar patriottik fuq is-7 Ġunju. So dik l-ekosistema nbidlet hemmhekk naħseb naqra mill-saħħa ta' Teatru Malta li qatt ma rid tisir li Teatru Malta jikkompeti mas-settur privat li nagħmlu affarijiet li jista' jagħmilhom is-settur privat għax dik ikun żball, nispera li rnexxinna għax meta entità pubblika tagħmilha dik naħseb illi ħażin nikkompetu mas-settur privat. Per eżempju ta' Eżempju, mhux ħanamlu musical, mhux ħanġibu Le Miserablu tagħmlu Teatru Malta. Fimt ikun żball. Għalfejn għax Le Miserablu għan jista' huwa kummerċjali fis-sens ta' għandek l-isem ta' Le Miserablu. Isek qed tgħid li l-gvern jaqbad restorant ċejn u jiftaħ Malta, fim. Li aħna rridu nagħmlu affarijiet li huma b'xi mod ground breaking inħobb ngħid fis-sens ta' li qed joħolqu ċertu lakuna li qed tgħin l-artisti jiżviluppaw permezz ta' daw il-proġetti imma li m'intix qed tikkompeti mas-settur privat. Imma biex immur għalfejn għalli għatli naħseb li baqanna ħafna x'naslu in audience development. Issa milna show eżempju dak ta' Manuel Dimek kellu ħafna rappreżentazzjonijiet minkejja li l-udjenza kienet żgħira, ma kellna xi 24 show nixtiequ nibqgħu mmorru l-hemmhekk u l-idea li żżid ix-shows, iżid in-nies jiġu jarawhom. Għax inti oħra, ġifieri show jieħu r-ruħ fl-udjenza, ġifieri inti barra minn Malta jkollok premier li tagħmel żmien, u mbagħad tarġa' tagħmel għall-play, tirranġa' ftit. Aħna dik l-ekosistema għadna ma badniex, ġifieri meta jsir proġett tajjeb fil-fema tiegħi għandek timmira jmorru jaraw ħafna nies. Il-problema li kulħadd trid biċċa mill-pizza one. U li jridu ndaħlu ħafna. Min huma daw li jridu biċċa mill-pizza? Anka n-nies stess u tas-settur fis-sens eżempju jekk inti għandek venue bħal Manuel Theatre. Sewa. Mela ħafna nies iridu dak il-weekend fil-Manuel Theatre, mela Manuel Theatre jista' jaffordja li jagħmel ikun hemm show tajjeb u jtieħ 3 weekends, 4 weekends. 4 weekends il-Manuel taf x'inhu huma, ġifieri għandek 1500 kull weekend. Jekk timlieħ kollu, menti kollok xi nies ma jistgħux dakinhar, da ġifieri jiena nemmen li Teatru Malta għandu jibqa' jaħdem project based biex joħloq proġetti differenti għal udjenzi differenti. Ħafna drabi żballi nagħmlu naħsbu hemm udjenza waħda barra, hemm barra hemm ball udjenzi. Inti da bħal ikel mhux kulħadd iħobb kollox, hemm min jippreferi il-fenek, hemm min jippreferi jmur jikol naqfensi, hemm min iħobb it-tnej, u t-teatru bħalu. Ġifinti hemm min jippreferi l-kummedja, hemm min jippreferi d-dram, hemm min jippreferi l-astrat. Issa hekk inti kumpanija nazzjonali, kif ħatamel waħda minn daw? Ix responsabilità ħatieħu li inti tgħid ħanaqbad 10 atturi u jiena tafx ħanagħmel klassiċi biss. Jew ħanagħmel kollox narrattiv, script based. Le, ħadd responsabilità li inti qed tgħid daw kollha li joġobhom ir-rock and roll biex naqbad analogija mużikali,
jipreferu rock and roll, mhux se nagħmilulhom. Le, il-Kumpanija Nazzjonali fil-fema tiegħi illum illi ma wirtitx bħal ġo pajjiżi oħra it-teatru għal-antika ngħidlu jiena assoċjat ma' One Building Work għandu jipprovdi da kollu. U nemmen illi l-lan tagħna għandu jibqa' audience development. Il-professor L-an primarju tagħkom. Iwa, nemmina b'saħħa di. Ħanajdlek għala ġonna, x'aħna bżball li nagħmlu kbir fis-settur. U għalli nippruvaw. Sorry, nistanu nuża l-kelma naraw l-alla. Fis-sensu ta' Mark Mallija li jista' jkun. Ija, u vera nagħmel sagrifiċċju biex ma nidajx daqsu. Naħseb anke jekk tisker u nifqgħu kafejna ma jnexxilekx. Anke jekk tipprova. Fej kont. Aħna nawla f'sens ta' irridu niġu konxi tal-flus, il-venues u l-assets li għanna. Ħafna drabi nibda nisma' jena u nara politika kultura u din id-dibatti ta' ma' nies. U jibdew jgħidu kara għax aħna l-mudell tagħna mill-Ingilterra. Mudell mill-Ingilterra men. X'inti tajt? Il-modell irid ikun minn Ċipru, minn Majorka, minn Sardenja. Li huma l-istati żgħar li nistgħu nemulaw li għandhom le, u inti tista' taqbad eżempju fil-film jaqbdu ħafna l-Iceland u tajjeb li naqbdu l-Iceland u dal-affarijiet, ma ħafna drabi issa semmejt l-Ingilterra għax hemm ukoll raġunar kolonjali u hekk. Imma naqbdu modelli li ma għal Malta mbagħad mhux ħajaħdmu għax jekk jiena it-Teatru Nazzjonali tagħna għandu 450,000 sa żdiedu 520,000 euro u Teatru Nazzjonali ta' Liège ġol Belġu ta' City għandu 60 miljun. Għetna t-kwotawni eżatt imma biex nagħmel il-punt. Kif qatt tista' tipprova tagħmel l-istess ħaġa? Fimt jekk daw għandhom il-teatru tal-Liège ġol Belġu għandu 60 ruħ jadem għalih, jien għandi 4. U x'inhi allura l-istrateġija hemmhekk? Le, ġifieri ma tistax inti tgħidli għax imbagħad ikollok ma tistax temula spiex ta' il-teatru tal-Liège. Ma tistax strateġija ġdida. Imma strateġija sempliċi għal budget realistika għandek. Kella tista' ddum tgħid aħna ħanbidlu hekk u ħanamlu hekk u taqtax fuflem u taqtax fuflam. Imma jiġu artisti jgħidulek għax ara internationalization mhux qed insiefru bil-prodotti, għax ara mhux qed inħadmu artisti full time, imma sax tagħmel kollox. Inti tiddeċiedi. Il-viżjoni ta' strateġija ma titkun biex tagħmel cultural shift mhux qed nitkellmu sena, sentejn li ta' 10 snin biex tipprova dawk it-3% iġibhom 6, 10, 10 snin. F'dak l-10 snin jekk il-budgets ħejbqgħu li huma, importanti li tibqa' tkisser in education biex mela l-għan huwa audience development, aħdmu l-artisti. Nista' nifhem li jkollok ta' dibattiti isma' ma di mhux importanti wkoll mela mhix importanti wkoll. Mela ma nixtiequx nagħmlu, mela ma nixtiequx nagħmlu proġetti u nibagħtu l-artisti barra, imma jiena kif nista' ma mhix priorità. Fimt, ġifieri l-orkestra tmur barra u l-Amerika mhux sabiħ u l-isfin Malta jmorru jittu jew Londra sabiħ tajjeb u forsi fis-settur imma jiena nemmen illi jekk hawnhekk għandek fin-nies tiegħek inti Teatru Nazzjonali tan-nies għandek 2% tiġu jarawk. Mela, guys, mhux sa naslu jekk ma nġibuhom, jekk ma nġibux it-teatru u l-arti bħala rutina, jiena fis-sens meta tgħix jiena fil-Polonja jew in-Nordic countries, it-tfal ta' 16 men jgħidulek x'ħanamel dal-weekend, mhux sibsejr teatru, jibdew issa mhux qed ngħid m'hemmx problemi ta' barra il-fatt li kollox anke bis-social media hekk da kollu qed jinbidel. Il-problemi huma li huma fis-settur kulturali kull imkien, imma nemmen illi Malta anke ħabba l-fatt illi aħna żgħar missieri jiftakar l-indipendenza. Missieri jiftakar li aħna l-generation kull madna ta' wara l-indipendenza. Issa f'dak iż-żmien illi ton fuq l-arti kienet ħela kbira. Inti jekk iż-żejn ħajt tisbħu mhux tixtri dan artisti jekk ħatmur teatru ħatmur għall-knisja b'xejn biex tieħu sija pjaċir, imma l-flus ton fuqhom biex tiekol. Dik il-mentalità għadha hawnhekk magħna. Mhijiex qiegħda bħal pajjiżi oħra 6 generations eħed, iġbi dak uritnijom f'ħafna mit-tfal tagħna li daw l-affarijiet huma li nippreferu nonfqu fuq niklu pizza, imma kif tippreferi tonfoqhom tikol pizza u ma tmurx tara Teatru Nazzjonali tiegħek u tara teatru tajjeb. Hawn min argument isma' ma' teatru tajjeb, imma niddibati tmur taraħ biex ikollok jekk teatru xtajjeb jew le. Mistoqsija fuq audience retention, kemm minn dawk l-ħut li biex memuża ma dali għattajt inti. Kemm minn dawk l-ħut li jiġu jaraw wirja teatrali ta' Teatru Malta reġgħu ġew?
Hemm sondaġġi, hemm ħan rispondik starriċ. imma huwa hogwash li ħana fis-sens ta' huwa għax ħan rispondik milli naħseb għalfej. Għax dik oħra, l-istatistika d-dejta tiswa l-flus biex tagħmilha. Dik hija xi ħaġa li għandha tiġi regolarizzata mill-entitajiet pubbliċi kollha f'daqqa. L-NSO da xogħol ma jagħmlux? X'inhu? L-NSO da xogħol ma L-NSO jagħmlux? jistgħu jagħmlu testing, ma ħanajdlek, we're reinventing the wheel fid-dinja kollha, it's through ticketing. Okay. It's through ticketing. Mela inti taf minn ġi, taf minn fejġejn, taf għala ġi, tista' saqsiħ għala ġi, it's through ticketing. Aħna kien hemm provi biex isir ticketing system ma kienx tajjeb, issem ticketing systems lemmuna. Dik l-affari bażika ilha fuq nismaħħa fuq policy strategies u hekk. Żmien u qatt ma saret hija kruċjali, jien nista' nirrispondi kun ngħidlek nara u hemm nies ħafna nies li jgħidu n-nastra, ara rajna ta' Teatru Malta vera ħassejtni dal mort nara ta' Manuel Dimek, issa forsi niġi nara ta' wara. Jekk neffordjax Ma aneddotali, ma għandekx ma tistax tikkwantifika. Which is a pity, jiena ħossni guilty wkoll li jiena parti minn sistema li għadha ma rranġax din l-affari bażika. U wieħed jassumi li jekk lan huwa li nkabru l-volum ta' udjenza l-ewwel ħaġa li inti tibda mill-istatistika, tibda mid-data. Mhux hekk id-data hija importanti ħafna kif ġew Biex tara x'qed jaħdem, x'mhux qed jaħdem. Mhux jerġgħu jiġu dik hija kruċjali. Għalfejn ma jerġgħux jiġu. Naqbel ħafna jekk il-prezzijiet mhix tajbin u mhix għoljin minn qed jarhom għoljin. Ġifi hemm balla data li sfortunatament hemm ta' saru ġifieri eżerċizzi żgħar, però there isn't dik narġa' ngħid il-problema li nippruvaw nagħmlu 20 ħaġa, tek tara l-affarijiet tagħna strateġi 20 ħaġa. Aħna nagħmlu waħda f'sentejn ma nagħmluha tajjeb. Jien dejjem minn darba meta kien hemm x'ismu kontatt nara ħafna affarijiet, ħafna fondi differenti, ħafna. Santa Marija, fimta, dan dil-iżola. Ġifieri, dawk il-520,000 li semmejt, dawk kif jiġu imqasma u inti taħseb li jistgħu jiġu mqasma aħjar il-fondi pubbliċi qed nagħmlu użu tajbin, użu tajjeb minnu? Diffiċli tiġġeneralizzax qed titkellem fuq settur sħiħ. Jien nista' ngħidlek il-25 huma line vote ta' Teatru Malta. Nispera qed nużawhom tajjeb fil-kastor tiegħi wkoll illi qed jiġu użati żiena ma kif inqasmuhom staff, loġistika, programmar, għamilna PhD, namlu proġetti ma. Għamiltu PhD, xieġviri, bdejtu PhD. Sponsorjajna PhD fuq l-istorja ta' teatru, x'dik problema oħra, li n-nies hemm barra manka min jagħmel it-teatru ma jafx jidħol jgħidlek in-90s l-aqwa landmark production kienu daw. Daw kienu d-diretturi, da kellhom dal-istil m'hemmx dik l-analiżi kritika. Palma tal-Ingilterra jgħidu l-90s isu kien l-in your face period jgħidu kellhom ħafna in your face theater sara kienu. Aħna diffiċli nagħmlu għadik statajt li għadna semma importanti. Ma isiba importanti li xaħat li prattika teatru jkollu l-idea tal-istorja. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux transazzjoni kif ġipu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lid Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Kruċjali. Issa qed tgħidli xi ħadd li jilab il-futbol ma jafx li jeżista, ma jafx li jeżista Cruyff jew Maradona jew għax forsi mhux l-aħjar analġija, ma f'kollox nagħmlu hekk fix-chefs, kif dew ix-chefs għal kif żviluppa l-ikel. Inti mhux ħadd tiżviluppa jekk ma tafx. Min għalik li probabli qed tagħmel l-istess affarijiet li min għalik u tiskopri li saru fis-60s fl-MITP, fimt, diġi li żmagħha minn. Imma ġifi importanti ħafna għalija. Ġifieri għax kont nirrispondi kif nużawhom hemm aħna jien nipprova li nkunu pubbliċi ħafna fuq kif nużawhom u kif x'ismu. Issa kif qed jintużaw fis-settur kollu, again, hemm ħafna empire building, ġifieri hemm ħafna nies li jgħidu lek isma' ħanibni l-imperu tiegħi nara kif nużhom jiena u mbagħad l-oħrajn. L-ewwel 520,000 għad li tużawhom fis-staff biex ovvjament ittalgħu l-produzzjonijiet tagħkom. Ġek li huwa l-maġġoranza u tal-użu. U kemm minn dik iċ-ċifra qegħdin tużaw biex tagħmlu din l-audience building li qed tgħid li hija priorità? Mela, l-audience building per se x'inhu? Meta taqbad how do you build an audience? Billi ġibhom jaraw shows.
Bela, l-ewwel għandek ċertu forma ta' branding. Illi hemmhekk irnexxinna Teatru Malta huwa 5 snin. Għadu żgħir fl-aħħar survey ġejna one of the minn għalija raba PCO li ktar li jafu bina. PCO being? PCO Public Cultural Organization. Sa mhux qed ngħid ġifieri għax dan mhux kompetizzjoni di oħra, aħna rridu nkunu in collaboration ma' settur privat u ma' nfusna mhux kompetizzjonijiet. Imma li qed ngħid huwa li minnaħa ta' from a brand point of view, from a consciousness point of view, n-nies hemm barra skont das-survey li għalmenu das-survey kien se professional survey li qabdu l-Arts Council biex jittestja kif ħassewhom l-udjenza waqt il-COVID. Li kien miżinterpretat naqra to be fair fuq in-numri, għax bdew saqsuhom mistoqsijiet relatati mal-COVID jiġu xiraw teatri u lek. Imma li kont ngħid huwa mela inti għandek parti mill-budget qed timur għall-branding biex intejdilhom isma' aħna Teatru Nazzjonali aħna qegħdin għalikom nagħmlu produzzjonijiet. Il-marketing tal-proġetti stessi sa wieħed jargumenta li huwa isma' developing an audience għalfejn għax inti l-catchments tagħna huma differenti. Il-play ta' Tony Drago ħad tipprova taqbad catchment ta' nies li jħobbu l-snooker jew li huma mill-belt jew li jinteressom il-Maltin f'Londra u forsi mhumiex tat-teatru ma dawk tipprova taqbadhom part of your audience development. Ġifieri nargumentalek ngħidlek isma' mela l-marketing budget tagħna kollu audience development, għax hekk aħna mibnija bħalissa. Però mbagħad għandna proġetti oħra bħal eżempju għandna proġett Gazin 60 fejn għandna Teatru Nazzjonali għax-xjuħ illi dawk hopefully jibdew jiġu jaraw affarijiet oħra wkoll. Wieħed jista' jargumenta li kulħadd Kif ħad iġbdu l-anzjani għal-teatru? li għandna opportunità ġifieri biex imorru jagħmlu workshops jagħmlu teatru. Biex jiprattikaw. Biex jiprattikaw, ma xalit ta' fraċ u hekk. Kif ġbidna l-anzjani għat-teatru għamilna pantomima anzjani biss, kull minn tela fuq il-palk kien anzjan. Ġew jaraw ħafna anzjani, l-anzjani għall-anzjani kienet 60 plus konna ngħidula kien jisimha ħaxjuħ. Kelli dibattitu ma' persuna fuq kelli stista ma' ħaxjuħ għax xjuħ rawa delegatorja niftakar. Għax qed ngħidlek ma kienet interessanti. Tara, għax fil-fatt xinat xjuħat l-nsemmijajn ħanajt anzjani. Ħassejtni, le, u bat warat għalfej ħassejta. Le, imma Tomi, fis-sens, chicken and egg situation, xi bdiet il-relazzjoni tiegħek mal-kelma xjuħ illi ħażina jew ta' min qed jgħidha jew il-kelma xieħ. Il-kelma xieħ ġejja minn xejk. Ix-xejk, ix-xieħ, għandek rispett kbir lejhom, ġifieri aħna ġibnija li xieħ dak xieħ. Anka f'ċerti familji fil-mafja xieħ fil-da kienet ix-xieħ xi ħaġa ta' rispett. Issa nistgħu jew nargumentaw ma lejja narġgħu nġibuha ta' rispett. Jien xieħ. Ma xfiħ xi ħażin, jien xieħ. Jew ngħidu wara dik issa, dik hija issa jiena to be fair ma rridx nidħol f'dal għax dan hemm esperti bħal Andrew Soppardi u oħrajn li forsi jargumentaw u jirbħuli l-argument illi. Għax huwa l-qasam tagħhom. Għax huwa l-qasam tagħhom. U nista' nara ċertu validità fl-argumenta isma' ħjar issejħilhom adult, old adults u xi ħaġa hekk, imma jiena dal hija wkoll terminoloġija. L-oġġettività. U tittara minn fejn ġejja l-kelma għal fejn inbidlet, għax kif inbidlet, kif ġibna xjuħ derogatorja nistgħu nerġgħu nġibu lura jekk nagħmlu kampanja tajba. Imma insomma għax badna tangent. Ma nafx irrispondejt lek xi domanda. Fej tella di ta' ħaxjuħ? Di tella ġo ħalluqa, ġo l-metanoja, ġo teatru metanoja. Għax nħobbu nużaw da teatri. Dik oħra, l-użu tal-ispazju ta' Teatru Malta, dak huwa parti mill-audience development. Ta' Tony Drago minn ġo Gazin tal-Avallet. Manuel Demek fil-ħabsatik. Eżatt, fil-Manuel Demek fil-ħabsatik. Lana play fuq lana ħadnija ta' Sliema. Jidir li Jimmy għamel xi tur Jimmy għamel tur fil-Gazini. Fil-Gazini u anka fil-klabs tal-Pigeons u hekk. Tal-ħamim, imma mhux Malta dik mali jagħmel. Le, Malta bdiet, u mbagħad marret barra wkoll issa ġġiet Malta minni l-Istitut Kattoliku milux parti mill-European Theatre Conference, ġibna konferenza Ewropea post-COVID Malta. Da kollu strateġija għalfejn użaw dal-spazji kollha differenti. Fis-sens li għax inti jista' jkollok teatru nazzjonali ġej ħdejk faċċata u ħalluqa hemm dawk hemm. Ġifieri apparti mill-istrateġija. Mhux hekk. Mela. Mbagħad il-ħaġa l-oħra li għad li kienu kollha tiegħek, ma nafx jekk tħoss li eżawrejniex din it-tema ta' xewqa tiegħek li jkollna aktar volumi. Ma nafx ma solvejniex żgur. Ma solvejniex żgur, le. Le, ara, jiena nemmen illi biex ikun hemm aktar volumi, jridu jitaqdu aktar fonti pubbliċi, jrid ikun hemm aktar ħsieb konġunt inqas materjal biktar nies illi u mhux qed ngħid li l-valur ikun fin-numru li jiġu, però għandna ċertu responsabilità
fil-fondi pubbliċi illi naraw il hemm iktar kontroll fuq min qed jiġi kif qed jiġi b'xejn kemm l-biljett. Irid ikun hemm strateġija aktar anke l-biljett iridu nitkellmu isma' il-prezzijiet kif huma kif sejrin. Għax inti issa jekk għandek eżistenza ta' eżempju tajjeb li jkun hemm unions jew affarijiet bħal mejja hekk li ħajbdew jitkellmu fuq isma' l-artist irid ikollu minimum x'isma' ma nistgħux nibqgħu li daw qed jitħallsu mhux qed naraw. Mela tajjeb, imma mbagħad jekk inti dawk il-kost sa jikbru għal-producer, mela l-producer jekk mhux sa it-ticket ħajollih, ħajibda jkun hemm il-problemi. Għax dana jekk inti qed tmur tara musical fejn inti Londra tħallas 90 sterling u Malta tħallas 20 euro, mela problema. Allura jekk ma mhux da kollu jiġi diskuss flimkien mas-settur privat kontinwament kemm ħatoll il-biljett, kemm ħatoll il-fees. Tajjeb qed naraw Il-konsegwenza finali taħseb li tkun li jkun hemm inqas produzzjonijiet? Jiena naħseb illi għal pajjiżna mhux qed ngħid għas-settur privat issa. Is-settur pubbliku ukoll jista' jkonsidra, imma s-settur pubbliku definitely I think there is too much being done u too little gained. U is that due to a lack of analysis? Li qed nagħmlu mingħajr biżejjed strateġija? Sempliċement qed nagħmlu Naħseb li nkunu ultra simplistiċi jekk naqbdu raġuni waħda, John, fis-sens ta' hemm ħafna raġunijiet hemm ħafna raġunijiet min tittara min, kif, kome, hemm ħafna raġunijiet, imma fis-sens hemm rieda tajba, jiena ġifieri parti mill-problema jew ukoll li xi daqqiet is-settur privat hemm ċertu pessimizmu li s-settur pubbliku jew jara bħala kompetizzjoni jew jarawh bħala jminu di relatata ma' kif wieħed ħares lej entitajiet tal-gvern, għax dana oħra, jiena dejjem ngħid aħna maħniex il-gvern, inti hemm differenza kbira bejn il-gvern u l-istat. Aħna maħniex il-gvern, ma hemm barra jarawna bħala, fis-sens jien service provider, ġifieri għandi kuntratt li parti mis-servizz tiegħi imma l-entità Teatru Malta, il-National Theatre, m'għandix titħares bħala entità tal-gvern, dik problema. Jekk il-Ministru qed jara entità tal-gvern, ġifieri li jista' fimtri hija sussidjata mill-gvern, imma mhix il-gvern. Inti tajt li l-gvern m'għandux li l-politiċi m'għandhomx ikollhom jett politiku fuq dak li tagħmel Teatru Malta. Ma jistax politiku jiġi jgħidli kif nipprogramma, kieku nitlaq. U qatt ma jkun hemm xorta ta' ħil. Li kieku pereżempju Xon jiddeċiedi ħajamel play fuq l-istorja ta' Daphne. Nistaw nikkonsidrawa għandna play li qed tikteb Simon Spiteri parti minn proġett jismu Pipelines Ewropew. Pipelines huwa fuq l-idea tal-gass u l-elettriku u aħna ħadna dil-idea tal-korruzzjoni li tibda mill-istorja taż-żejt, tibda ġarab l-elettrogas u hemm ukoll ispirata minn ġarab Daphne, ġifieri dak is-suġġett mhux suġġett li ħanibżgħu minnu, imma le għandna jkollna kull dritt li d-direttur artistiku jiddeċiedi li jkollu dak il-ġismu u ministru ma jistax iwaqfu issa jkun hemm diskussjonijiet, ikun hemm taħdidiet iwa jkun hemm, issa mbagħad jiddependi mill-persuni. Ultimately it's always up to people. Nistgħu nitkellmu fuq strateġiji, nistgħu nitkellmu fuq policies, fuq kif imma ultimately it's up to il-persona li qed jiddeċiedi dil-ħaġa u x'sessir jew ma sirx jew se jħalli l-Ministru jindaħal jew le. Le, ismani, jiena Ministru għal xi qiegħed hemm, Ministru qiegħed hemm biex jirregola, biex jikkontrolla, biex jara fejn qed imorru l-fondi, biex jara li kollox tisew fis-sens fid-dinja ideali, ġifi tajjeb ma hemm xejn ħażin li kollok relazzjoni ta' dibattitu ma' Ministru, anzi da. Wieħed jista' jargumenta u jiena ġieli ħsib ta' diġ bi għandniex bżonn Ministru tal-Kultura. Għax jgħammin jgħidlek li kollox jiġi taħt Ministeru tal-Kultura, li tajjeb naqbel maħħamma, id-dibattitu interessani. Fis-sens jekk inti għandek l-Arts Council, jekk inti għandek l-entitajiet illi suppost huma at arm's length jirregolaw il-Heritage Malta tirregolaw hekk. U qed jirċievu l-fondi daw. Fil-verità, l-użu tal-Ministru tal-Kultura u Ministeru tal-Kultura x'inhu huwa okej li poġġihom kollha f'daqqa u jara li qed jagħmlu sens, ma tjadda ħafna drabi tru l-Kunsill. U ma forsi flus nistgħu nużaw mod ieħor, ma nafx nħalli hemmhekk. Ma ġieli ħsibthom daw, ġieli għaddewnu minn rasi, fis-sens ta' ħadd naqqas dik l-idea li xi ħadd imur il-Ministru isma' prova milli nafu bihom daw ir-realtajiet. Issa mbagħad kif qed ngħidu hemm ikun hemm dibattiti li huma ħelti wkoll ta' isma'.
Din ma tistax issir, din hija fuq il-politika kulturali tal-gvern din tagħmel sens. Hemmhekk ovvjament wieħed jirbaħ l-argument, il-gvern għandu bżonn politika kulturali u l-kultura għandha tkun kruċjali f'dak il-punt. Imma huma għalija huma dibattit interessanti anke. Nafx qed nistaqsik, it-tendenza globalment x'inhi l-udjenzi qed jiċkienu qed jibqgħu l-istess, ġifieri lilin minn xtutna. L-udjenzi timorru iktar it-teatru, inqas it-teatru. Diffiċli illi wieħed jagħmel analiżi dinjija, ġifieri il-Ġappun, iċ-Ċina, l-Amerika, l-Ewropa, bl-istess mod. U qasna f'ngħidlek ġifieri b'mod illi ngħid isma' qed ngħid xi ħaġa tagħmel sens. Għax pereżempju ċ-ċinema tiċkien. ċinema tiċkien u l-PW. So, xaħat ħareċ survey li għali li baj minna 2050 l-industrija tal-television u tal-streaming services ħatkun ħafna kbar. Fil-fat aħna jina waqti konna morna mux konferenza, eżat kienu jisu dal-kors ta' producers Ewropej, insomma, jazluk mill-pajis, għakum morna jina waqti u Carlos, u naħseb xirraba seminar għallulna issa. Jekk tridu tagħmlu films biex ikolkom udjenza kbira, tridu tagħmlu films li huma mirati għal nisa tal-fuq minn 60 sena. F'dak il-punt jiena laqt il-laptop, tfajtu fil-bagalja u tlaqt il-barra. Biex ta' hemmhekk bdejt nifhem kemm kienet tiċkien brata rapida. Biex ta' u ma kelli ebda ħajra noqgħod nagħmel films biex tal-lom inħobba u nadura, biex ta' mhux beħsibni noqgħod nagħmel films. Mux hekk, imma l-business huwa parti kbira mid-dinja tal-film, probabbli akbar mit-teatru, fejn teatru ħafna drabi huwa mejjun insomma, fl-Ewropa film mejjun ħafna ġifieri. Mejjun u għandu jiġi mejjun ukoll bħalma mejjun għal-video games ġifieri għandu jiġi mejjun ħafna u l-vuċi Ewropea tiġi mejjun aktar nemmen fil-film. Però biex nirrispondik fuq it-teatru, ġifieri wieħed ara jiena nemmen li t-teatru ma jistax imut, għax aħna għandna bżonn biex nagħmlu teatru. Issa din kienet nitkellem f'dinja fejn nitkellmu fuq metaverse u fuq il-fatt li ma nitilqux mid-dar u mmorru x-xogħol u qed nixtru l-artworks u l-fletzijiet u da f'dinja li ma teżistix. Jiġifieri qed nitkellem ukoll minn dak li naf jien sissa. Ma jiena nemmen li ma diffiċli jmut jekk wieħed jara x'qed jiġri, eżempju meta tara l-hubs tat-teatru, ġifieri taqbad New York, Londra, ikun hemm ħafna teatru differenti interattiv, teatru li jitratta anke suġġetti bħal film, inti mort tara Star Wars ma rajtu kważi live. L-Amerika qed jagħmlu ħafna minn dat tip. Għax fil-fatt dik id-distinzjoni le kważi bej teatru u film li teatru taraħ qudiemek live u speċa l-idea li spuntat ma tabdejt isem il-metaverse u għalli naħseb hemm kompletament il-possibilità li teatru isib postu fil-metaverse. Jiena li ma jkunx teatru. Għalfej, ma mhux xort għandek l-udjenza, biex naħseb waħda mill-iktar affarijiet eċitanti ta' teatru li qed tara ssir hemmhekk quddiemek, taf li hemm il-potenzjal li xi ħaġa tmur ħażina u speċ ta' you're kind of standing at the edge of your seat, għalmenu din kienet tkun l-esperjenza tiegħek tkun noqgħod nara n-nies jagħmlu l-freestyle. U naħseb li dik hija l-iktar ħaġa li tiddistingwi teatru mill-film. Mhux jekk nistax immur fuq il-palku immissu fiżikament, imma li qed nara l-armonija ta' bej l-atturi, dak li ħalaq id-direttur, il-kittib qed tiżvolġi ruha, qed timmanifesta ruha waqt li fil-preżenza tiegħek. L-live element. Imma inti anke jekk qed tara xi ħaġa live fuq video u video art ilu jeżisti żmien għax din qalat ħafna fil-COVID daw il-konverzazzjonijiet, isma' jekk nagħmlu play fuq Zoom u qed jaraw nies fuq Zoom teatru, tista' sejjaħlu xi forma ta' teatru, ma għalija huwa video art, huwa l-op li qed tagħmel bil-video. Ma naħsibx li l-bniedem l-attur u ħanejdlek għala l-attur qiegħed jeżisti għall-kamera hemmhekk. Qiegħed jeżisti għal metaverse dak il-każ għal digital. Inti jekk tikol waħdek, jekk qed tikol waħdek u nidħol jien fil-kamra, qed tikol differenti. U dik inti differenti mal-ewwel, you're in performance. Da bħal meta taf li xi ħadd qed joħodu tal-ritratt jew ma tafx. Jiena mill-esperjenza tiegħi meta l-atturi jkunu jafu li ġejjin joħdulhom video dejjem jagħmlu xi differenti.
Fis-sens ta' relazzjoni mal-kamra hija differenti ħafna. Jiena nemmen f'dik hemm xi ħaġa rudimentali fit-teatru li tmut once li qed tagħmel, mhux l-istess għalija. Tlaqna? Snooker, nine bowling kull namel xi ħaġa. The King of Weights! Phenomenal talent. Daħqa simpatika tiegħu. Ringrazzja l-ommi tal-li ġabetni fid-dinja. Because I was getting homesick. And a real character. Well, I'm always positive. The money, the snooker, the pool. Pjuttost kalm. James favor. Ġifieri jippanixxawk. The talented potting machine. Imma għax l-udjenza iżid dimensjoni, tik xi xorta ta' enerġija, għandek xi xorta ta' feedback loop bejn min qed jipprattika u l-udjenza. Għax f'dak il-każ naħseb fil-metaverse jista' Ħa ma jkollok. nitkellmux wis artistikament u wis b'ħafna x'ismu, inti miżżewweġ. Le, jiena ngħix fid-dnub. Tgħix fid-dnub. Imma għandek Għandi mara għandek il-mara. Immaġina il-mara tiegħek. Il-mara tiegħek edaw miegħek waħdek magħha qed tkellimha u tista' tbusa, tista' ma tbuxix imma qed tkellimha. Issa immaġina dik il-konverzazzjoni, il-mara tiegħek qiegħda għawdex u qiegħed fuq screen, l-istess eżatt konverzazzjoni. Inti John l-istess. Le, ma id-distinzjoni hija li nistammissa speċa. Imma inti qed tħossu tagħmel l-istess affarijiet, xi ma nemminx li tagħmel l-istess affarijiet. Jien ma naħsibx li dak il-ħin neżisti bl-istess mod mal-persuna, ġifieri relazzjoni tiegħi mal-persuna bl-istess ħaġa, l-istess konverzazzjoni fuq l-screen, mhijiex l-istess bħal meta jiena qed inxomma, qed ħdejja, ġifieri l-idea ta' Naħseb nafx tajt u meta semmejt ix-xam naħseb once you put in the olfactory element ukoll. Naħseb vera żid dimensjoni għax meta tkun qiegħed fl-udjenza kollha qed nisimgħu l-istess akustika, jekk kien hemm pereżempju l-smoke machine kollha xammejna l-istess riħa, and I think there's a certain element of communion that is transferred through the senses that we are all experiencing in the same way. Yeah, manka basic. Ġviri kiku jina naqbat insabbat, u ngħidlek John, qalbat laqt il-barra, jina naqbat insabbat, unkisse. Ir-relazzjoni ħajħossu dawk, hija differenti ħafna, kemm minn qed jismaw, kemm minn kiku qed jara recorded. Anke kiet jara live, li ħajħossu dawk li ħajħossu qed jara live recorded, fil-fema tiegħi differenti, ma insomma nistgħu. Bħal prossimità. U x'kien hemm tajjeb meta tħalt inti Teatru Malta mill-bidu kont qiegħed hemmhekk. Kien l-ewwel direttur artistiku. Teatru Malta żgħira 5 years ila, 5 snin. Sewa. Mbagħad television hu. Television nifhimni kien COVID, kien prodott tal-fatt li events teatru hekk naqsu, jiena soltu kont nagħmel musical fost affarijiet oħra, ġieli xi ħaġa fuq film, nipproduċi, casting u hekk. Ġiet l-opportunità ronnu ħabib tiegħi, nafu l-xulxin żmien konna anke nagħmlu ftit affarijiet flimkien u għamna żmien. Anyway, d-baħratna naqrajna għura. Iħobbu d-baħritu dak smajt jena. Jħobbu. Atleta smajt jena. Mux nagħmillu reklami, ma iħobbu. Kien iħobbu. U inti tħobbu d-baħrit? Kien iħobbu aktar. Nħobbu, nħu pjaċi, I like having a good time, f'sens ta' ma b'mod ġivri minix ma naqisni xi party għatma kont xi party goer u dal-affarijiet, pero kont kien hemm żmien fejn kull qatra pjaċir jekk tieħu pjaċir, ma jew ħadd mur tara xi futbol tim jirbaħ mbagħad mur tiċċelebra magħhom ta' parżi magħhom jew xi festa jew xi da. Ma sabiħ tieħu pjaċiru. Kont fittex il-gost. Eżatt. Dek tfitxu l-gost, nimmaġina li hija. Għadni, ovvjament, fil-parametri kurrenti, il-gost, number one, il-gost fil-ħajja tal-bniedem jinbidel ħafna. L-lum il-ġunatek namel affarijiet li għamil ta' xasnin ilu probabli ma nħux l-istess gost. L-lum il-ġunatek immur l-għalqa mat-tifla nilab mal-mos, nieħu pjaċir 10 snin ilu fil-najd li fiħat. Għandek għalqa? Il-nannu għandu għalqa, u missir il-mara għandu għalqa. Uniklu l-bajt organika għana. Nejjinek pal Schwarzenegger. Taf xaħna l-għin jihdu dak eggs meta jkollhom. Ma nafx għax doqtom, ma f'għaz duqom. Le.
Kif Great eggs. jittiklu id-duck eggs? L-istess, ma ġas li għandhom Mollija. il-kisbiċenet kienu fuq duck eggs. Li tista' tagħmilhom l-istess mod, imma tajbin ħafna tija. L-istess mod tal-jom. Tal-lijom, se tagħmel li trid, ġifieri qed ngħid sa scrambled egg jom. Sajt bajt zaħir ħafna da. Le, anzi, bajt kbir. U iktar kremus u hekk tajbin. Interessanti. So. Nipruvaw. Għandkom intom? Imma dak palissa ma mhux qed jagħmlu, biż-żmien, sejt ma tajtina. Imma ħeġi issa ma tinġiblek. Għaw jena berti għandek. Podcast, l-istudio ta' fejqiet. Eżatt, sena fejqiet. Kif kienet? Il-television kif kienet? Mela, Serataron kienet esperienza interessanti, fis-sens il-television huwa mostru li jena kont naf, qabel għax kont nara ħafna television meta kont żgħir, Italo fajlet ħafna, nitkellem bit-Taljan biss għax tallimtu mit-television. Bħal ġenerazzjoni kollha tagħna. Dik taffaxxinani, jurik kemm b'saħħtu l-azzjoni u l-daxi ma kontx naf xejn u issa naf nitkellmu aktar minn studjah, meta kont żgħir kienu jiġu biex nagħmluhom composition jiena flow level. Mhux għax jiena fis-sens ta' U jgħidlek ukoll kemm importanti li jkollok ħwejjex ta' intratteniment tajbin biex il-lingwa tkun tista' tissopravvixxi. Ekku li hija lakuna li għandna aħna ksejra għal dik. Imma it-television. Insejr kollum kien bro, ma nafx il-mappa li tlifta kelli mappa u armejta u wasalna fil-bajt tal-papra ġiri. Eżatt, u Serataron. Serataron kien proġett li kien sfida kbira u ċempilli, insomma, wara xarabank sfida enormi. ċempillek min? Ron? Jien sfidi nħobbhom u insomma l-problema kienet il-ħin, is-soltu li daw ċempluli u sa xar wara kien ħajkun l-ewwel programm. Kien hemm ċerti affarijiet lesti tipo settu hekk u ridna naraw naqra kif da ma kienx hemm kontenut, l-idea kienet isma' ħarridu nagħmlu programm, x'ħa nagħmlu? Allora kena nikreaw struttura, lingwa fil-bidu kellna anke jiena nittesti naqra affarijiet u hekk provajt nieħu naqra affarijiet li jaħdmu Mediterrani, Italjani, Amerikani u dar affarijiet, ovvjament, wieħed irid jispira ruħhom li qed jiġri fil-kuntest tal-ħin li ma kienx hemm rendi u dar affarijiet. Naħseb li Serataron kien suċċess fis-sens tan-numri jagħmlu suċċess. Krejajna lingwa. Jiena li importanti ħafna s-satira. S-satira li nieqsa ħafna fuq television, estremament, ġifieri pajjiż mingħajr satira jitlef ħafna. U aħna s-satira nibżgħu minna, nieħdu għalina, hija importanti immens. U nemmen li Serataron ta' ħafna lej dik. Inħoss li Serataron kien kif tajda Serataron? Serataron. Jien ngħidha Serataron u jgħidha Serataron għax ovvjament hu daqsxejn narċisist. Imma jiena Serataron kont xtaqt li nsemmuh Serataron għax kien Serata Maron. Minħabba li doqma satirikon ta' li huwa l-film ta' Fellini ma qabel kien ta' Augusto, Satyricon kienu serie of satire scripts, l-għu satire scripts rumani. Familjari maħħom, jek joġbok għadel, għaxet noħroċ tal-ignorant, grazzi. L-irtajtu li kienem punt fej Serataron, jew Serataron, sar beda iktar jimxi lej modijiet satiriċi. Niftakar per esempio kienem moment, u naħseb la naf li l-ekbat li u laqas il-Gabriel, fej Rona bil-dal-monologu. Fej kunet jiktab itra, nsejt il-men kunet jiktiba, u bat jkun fuq il-telefon, u bat minnom jkun hemm xi botta fuq speċa litra ta' Cardona, u bat minnom tajdu għax midjun lejkom, u l-punchline kienet ta' Karstanja Navarra. Ġbal, speċa li kontu għed tuħdu ċertu riski li għajla tarom fuq il-television. Aħna konna namlu meta sninilu kolla namlu minimissu fuq il-Malti, imma bxebba ġliet, ġiviri. Kienem, fil-sens, kienem diskussjoniet, kienem ġliet, kienem ħafna awareness. Kif ittieħed ħaġa bħal dik fil-PBS? Kienem ħafna awareness, jien ovvjament kont qiegħed daqsxejn. Ġviri kienem il-PBS qabad kumpanija, il-kumpanija qabdet lili biex nikrea l-prodott u allura ma konġ direttament qiegħed f'konverzazzjoni mal-PBS ħafna drabi, ma nqalgħu affarijiet anke fuq l-użu tal-lingwa. Jiena li ma tistax wara ċertu ħin tajt żobb fuq it-television, mhux ngħidlek ħajt żobb għax ħajt żobb, imma hekk taqliblu tara kazzo u tara kant kulħadd orrajt, dik taħraqni ħafna jien. U l-Malti jibqa' b'dawk il-lingwi, b'dak il-ktajjen, għax orrajt l-affarijiet li nbidlu, ma xorta hemm dil-kuxjenza tinsiex ħadd hemm nies li ilhom jaħdmu hemmhekk żmien twil. Allura
Ġifieri kien hemm konverzazzjonijiet fuq dan. Ma partikolarment meta għamiltu pereżempju dal-monologu u x'għandar da, kien hemm xi forma ta' reżistenza? Le, għara ma kienġu għem rezistenza a priori, għax jina kont, il-modell ta' direttur artistiku fit-television ma naħsib ma għalmenu ħat l-impressjoni li vera mhuwiex xi ħaġa komuni. Għax jiena r-wol tiegħi damu biex femuh, kemm kellix kuntratt, kont neqra tal-kuntratt, pagamenti u da ġifieri il-wol ta' direttur artistiku jew ta' creative producer fit-television, f'dak it-tip ta' programmi naħseb illi Jew ma jeżistix jew rari ħafna. Sa ma nafx, issa tista' tgħidli isma' kien hemm probabbli mal-Where's Everybody kien hemm min kellu forsi dar wol ma mhux uffiċjali u hekk ma nafx ma rridx niġi qisni. Imma nemmen li Seratron ta' lingwa differenti, krea affarijiet li huma differenti u ta' ċertu valur fissati, resta tgħidli kellek reżistenza qabel wara, qabel ma tantx, wara kellna botti u ħafna. Imma kellna botti wkoll meta għamilna Hotel California l-ewwel darba fuq television. Fimt aħna għamilna naf l-ewwel darba li l-brikkuni daqqew live, aħna l-bands kienu daqqu dejjem live. Il-brikkuni, id-djun, daw l-ewwel darba daqqew live fuq television daw ilhom 10 snin ta' iktar. Ġifieri ta' dak il-valur u nemmen li jrid ikun hemm dak it-tip ta' programm li jipprova jippuxja ħanuża frażi Ingliża pushing the envelope fis-sens ta' Alla ħares li jekk mhux it-Teatru Nazzjonali li għandu jipproduċi l-aqwa. Ġvien din nara minn Teatru Malta, jiena nħoss il-pressure, id-dmir illi rridu nipproduċu l-aqwa prodott possibbli għax aħna Teatru Nazzjonali. Inti l-MFA ma tistax tilab għar minn Birkirkara tipprova, il-Tim Nazzjonali. Fimti ġifieri. Allura il-PBS naħseb irrid ikollu dik il-illa li qed jipproduċi l-aqwa prodott. Jekk le hemm problema. Hemm l-inċentiv però. Fis-sens, le anzi il-programm kien sejjer tajjeb, il-numri kienu tajbin, kemm domtu on air? Sena, x'ismu? Season. Ta' kemm il-programm? 34-33 xaġek, jew 32 ħabba mużika nasa. U bata għala waqaf? Vari raġuni, John. Ġifieri ma naħsibx li kien li taqbad waħda. Fil-verità kien hemm varji. Jiena kelli problemi, ġifieri ammetti li kelli problemi ma min kien qed jagħmlu għax nuqqas ta' clarity, nuqqas ta' kontratti, jiena nemmen ħafna fil-kontratti, fil-kwistjoni ta' min qed jikkrea, rights, licenses u dal-affarijiet, it-sekket titkellem Ċiniż. Fis-sens dawn huma affarijiet ovvji mad-dinja kollha li jkunu hemm a priori, li u jkontini naqra tal-jom ġi kien hemm dat tip ta' problemi, li ma artisti jiġu ma jafux kemm jitħallsu dal-affarijiet, ġifieri kien hemm affarijiet li ma kinux jogħġbuni. Kien hemm wisq ambigwitajiet. Kien hemm wisq ambigwitajiet li hemm issa jiena emment li jekk dawn jagħmlu il-PBS ħajkunu aħjar. Dawn ambigwitajiet. Kien hemm ukoll il-fatt li ġifieri tixtaq li Seratron jimxi għand il-PBS. Le, ma tarax, le. Seratron. Sorry, ma fimtekx. Le, Seratron kien prodott li kien tal-PBS u kumpanija, ġifieri issa inti tista' tgħid li isma' inti tista' saqsini biex nikrea lek prodott, fajn. Imma dak il-prodott mhux jekk inti saqsejtni biex nikreah u għatijak, imma l-creative rights u ma inti tista' jkollok liċenzja ta' script. Inti tista' jkollok il-liċenzja tal-iskript u tista' tagħmel film l-iskript u hekk imma ma tistax tgħid li dak l-iskript huwa ta' da jekk huwa ta' dak jew li tagħmel. Ġifieri kien hemm dawn l-ambigwitajiet fejn jitlu kuntratti ħlas artisti. Però ġifieri kien hemm dawk l-ambigwitajiet, però kienu wkoll il-rieda tal-PBS li jisma' ma kienx temmen iktar f'Seratron bħala prodott kif inhu għax taqet illi jkun hemm kollaborazzjoni ma' Rej ukoll. Ma' Rej Kalleja, bejron Rej Kalleja, Rej Kalleja sa tagħmel Seratron, Maron, jiġifieri kien hemm dawn l-affarijiet, bdiet it-taħdida biex isir programm ġdid illi mbagħad spiċċa kellu jkun programm jismu mod b'viżjoni artistika, spiċċa taħlita ta' affarijiet oħra minħabba varji problemi. Għax mbagħad ifhimni hekk id-direttur artistiku kienu kemm ħafna too many cooks spoil the broth. Ġifieri qed tgħid li l-inċentiva biex programm li kienet iġib il-numri u li fil-fema tiegħi kienet jitjieb, ġifieri jien rajtu dejjem tjieb u anke peress li ma jkollkomx dak il-fażi ta' li tagħmel il-pilot u mbagħad tistudja l-pilot u biex isek inti ttejjeb il-prodott waqt li qed ixxandru li dik hija naqra problematika ħafna. Però li rid ngħid huwa li
dejjem rajtu sejjer għall-aħjar anka xorta ta' artisti li kontu jistidnu biex il-Kelkom Dune, il-Brikuni, eccetera, eccetera. Il-numri kienu qegħdin hemm. Jiġifieri l-inċentiv biex dan il-programmi għaf kien biex idaħlu l-rej fis-somma. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Le, naġġanajd kien hemm ukoll il-problema tiegħi ma' il-kumpanija. Ġifi dik nammetti li kien hemm dik il-problema li ovvjament satat il-kumpanija jew l-PBS jew hekk ippruvaw imorru għal dik l-option ta' imma di ta' li issa reħa biftijiet ġifieri biex ma rridx nġibha fuq rej jew hekk ma kien hemm diskursata li isma' naħsbu li rej ħajżid xi ħaġa u mhux qed ngħid li l-programm inbidel għax kien hemm rej jew hekk. U rej huwa performer tajjeb ħafna, ma meta viżjoni artistika mhux trifle. Iġi ma jistax inti ġib direttur artistiku ma tiġiblu xi ħadd trid joqgħodda u inti għandek x'ismu. U mbagħad kien hemm ħafna problemi, fimt, kien hemm ħafna deċiżjonijiet li qed jittieħdu malajr għax kollox kien qed isir malajr. Li dik problema, ġifieri nuqqas ta' pjanar hija problema kbira. Allura inti jekk inti qed tikkrea xi ħaġa ta' malajr għax is-set għandu delay u qed tipprova tagħmilha. Aħjar fimt tajt isma' jiena ma nistax niftata kien ara ħjar nuri film Malti li ngħid isma' tipprovi film Malti mbagħad noħroġ b'saħħti wara li jkun ċertu ammont ta' R&D u hekk. Dak ir-rispett lej il-proċess artistiku m'hemmx almenu jiena għalissa għaddi ma rajtux. U mhux qed ngħid li m'hemmx rieda taġi ma rridx nagħmel probabbilment ħafna nies jieħdu għalihom li qed ngħid imma ma tnajt ċejta barra minna u fisen sata sar proċess ħafna ħjar jekk inti tittajjeb. How do you... Hemm ir-rieda, x'memx biex ma wasalniex? Ħanajdlek. Meta qed ngħid hemm ir-rieda ġif ċerti individwi jkun hemm ir-rieda u ma hemm problemi li l-PBS rajt li hija wkoll entità li għandha bżonn riforma kbira ħafna. Ġifieri anke meta nitkellmu aqbad għall-aċċama li ġaressa fil-film. Għalfejn mhux qed indaħlu l-PBS? Għax għandna problema, n-nies għandhom, n-nies iħarsu li ħafna entitajiet kifat, kważi hemm nies li ħarsu li kakistokrasi jgħidu, laqsu li jgħidu isma' kull min jaħdem mal-pubbliku huwa ħażin, dik hija ħażina, ġifi dal-pessimizmu sfrenat huwa ħażin, hemm nies brieda tajba, hemm nies tajbin, imma hemm ukoll fatt li nies tajbin li ma jistgħux jaħdmu għal xi raġuni jew li m'għandhomx opportunità għax hemm nies medjokri li ilhom hemm. Jien inkellem nies il-PBS partikolarment u f'dipartimenti oħrajn li jiena naf li huma nies validi u nies tajbin ġieli ħdimt magħhom imma huma frustrati ħafna minħabba li il-leħen tagħhom ma jasalx jitqannaw b'kollegi li m'għandhomx l-istess intenzjonijiet li l-prodott speċla jkun ta' livell li m'hemmx dak is-sens ta' isma' dan il-prodott tiegħi dan jirrappreżentani u għal daqstant jien ħan impenja ruħi biex niġi rappreżentant sura ta' nies u dik hija frustranti ħafna, toħnoq ħafna u għalhekk huwa diffiċli li mbagħad pereżempju meta nibda nitkellmu fuq film li ddaħħal il-PBS bħala broadcaster għalkemm dak it-taħdidiet jiena naf li qegħdin isiru li l-PBS jibda jidħol bħalma għandna l-BBC Films. Dak il-punti, id-dinja kollha għax aħna semmejna eżempju min jgħid li għax il-Film Commission tagħmel kollox għalfejn mhux taħt il-kultura indigenous film. Għax il-PBS ma taħt il-kultura, is-inti tara x'tagħmel id-dinja. PBS Films, Rai Films, ProSieben, x'ismu għaw il-HBO, kollu ma relatat mal-broadcast. Ma hemmhekk hemm xi ħaġa. Imma fejn huma n-nies kreattivi tat-television, fejn huma il-heads of entertainment, il-showrunners, the creatives in these national entities? Fimt ġifieri tista' taqbada fejn hu il-persuna li hija kreattiva sets hemmhekk. Ġifieri dawn il-pożizzjonijiet min-naħa tal-prodott kreattiv mal-kwalità kreattiva naħseb li għadhom iridu jitjiebu. U naħseb li għaw nuqqas ta' jien naħseb pereżempju għandna bżonn xi xorta ta' Film Institute, għandna bżonn iktar programmi fej inrawmu iktar pereżempju screenwriters, diretturi, eccetera, speċjal naħseb li dak huwa l-unika mod. U aktar minn hekk naħseb li jkunu iktar spjetati meta niġu biex nażlu x-xorta ta' affarijiet li inħallu jixxandru fuq l-istazzjon nazzjonali. Biex għandu jkun hemm standard. Għandu jkun hemm standard u mhux fil-PBS biss, manka fit-teatru f'kollox, għandu jkun hemm ukoll post-mortem sura tan-nies.
x'ħadem u ma ħadimx. Jekk xi ħaġa ħadmet ma ħadmitx. Jekk xi ħaġa ma ħadmitx għal 3 snin wara xulxin, anka jekk qed nagħmlu tip ta' programm, jekk qed nagħmlu xi festival, qed nagħmlu xi ħaġa. Għalfejn mhux nitkellmu li da mhux qed tiġi bin-nies, jekk mhux di ma nagħmluhiex ħafna u meta bil-fondi pubbliċi għandna nagħmlu ħafna ħjar. Imma biex immur lura li għad fuq il-PBS Film Institutes dal-affarijiet, irridu nkunu konxi wkoll ta' again ir-riżorsi li għandna. Iġifieri, jien eżempju nemmen ngħid anke bħala Teatru Malta aħna education all right nagħmlu master classes ma' kumpaniji eċċellenti għax ma tantx isiru, imma ma rridx l-Inġu Educational Institute għax hawn ħafna diġà għalfejn ħad tidħol you build an empire, Film Institute fine. Minn għandek qed ngħidu l-Arts Council, il-Film Commission, l-idea li PBS jistajn. Mbagħad għandek l-Università, l-MCAST, fejn hu postom? Ma nistgħux inkabru magħhom, ma nistgħux kollaboraw mal-MCAST. M'iniex ngħid li l-Film Institute pereżempju ma jistax ikun fiħdan l-MCAST, pereżempju, jew fiħdan l-Università ta' Malta. U jista' jkun forsi indipendenti minn kollox u kulħadd biex ta' però naħseb hemm bżonn iktar ta' trawwim fil-qasam kulturali li jiraw hemm nies li jifmu anke pereżempju li bdejt issemmient l-istorja tal-film x'inhi li hemm ċertu diretturi seminali li bidlu l-mod kif inħarsu lej film. Biex għax qed inna f'affarijiet bażiċi, tara ħafna affarijiet fuq it-television fej dialogu tant ikun fqir, fej il-plotting tant ikun fqir, il-karattri jkunu kollha għandna monolitiċi. Issa qed tisma' l-kittib jitkellem imma minn ħal 7 karattri. Imma dik eżempju, dak huwa wkoll. Għajm din l-idea li l-PBS jirċievi applikazzjoni u jgħid iwa di tajba di ħażina li m'hemmx ukoll l-xprunar ta' isma' tafx naħseb li ġifi aħna x'nagħmlu bħala Teatru Malta niġi artista niddibattu niżviluppaw proġett flimkien, irid ikun hemm dik l-idea meta tidħol film, meta tidħol x'ismu wkoll. Issa daw kif tagħmilhom billi ikun hemm l-nies li jista' jkollhom dat tip ta' konverzazzjonijiet. Anka biex nevitaw li jkollna dal-ħafna empire building, jew nkella entità li tieħosib kollox u hekk irid ikun hemm xi ħadd li jipprova jagħmel sens għax inti qed tgħid Film Institute nrawmuhom u alright rawimnihom. Alright issa għandhom 18, issa għandhom 19, feħ prattikaw. Feħ. Ħajmarulek kif qed jiġri anke aħna narawha ħafna ħajmarulek jippruvaw jagħmlu il-ħobs tagħhom mill-Ingilterra, ħajmarulek postijiet għax hawnhekk qed jaraw li professional acting huwa diffiċli. Ġifieri it has to be a strategy. It has to be a strategy bej ħafna entitajiet. Sure. Xtaq just misftit, ma nafx għandek xbaz, l-irwol paternali ġdid tiegħek. Kif tinnegozjah mal-arti, spex ta' naf l-arti għandha tendenza li tagħmlek pjuttost erratiku fil-mod li speċa ma jkollokx ħinijiet, diffiċli li toħloq speċa rutina, li speċa ġiet l-ispirazzjoni bat nikteb għara jfettilek twaqqafni għax nikol il-mejda, kif tinnegozja l-fat li jissa għandek responsabilta ta' bniedem li huwa kważi interament, u insomma flimkien mal-mara huwa responsabilta tiegħek. U fl-istess ħin trid tibqa' kreativ, prolifiku, toħloq. Ovvjament hija diffiċli immens. Diffiċli immens li ssib il-bilanċ, però li qed nipprova nagħmel ħanejlek ħaġa, jiena dejjem nejr ħafna. Għal min għandu dal-jobs illi huma għandhom ċiklu vera mort ftaħt il-ħanut. Għat-tinżin naf, jiena buċer ġejt għattajt il-laħam, beħejt il-laħam, storjajt il-laħam mort id-dar. Jek jiena mur namel il-radio technician, dek nejra li imma għax manniex kif għattajt inti, aħna sporadiċi ġili kollok meetings l-mulaw ġili għattaħdem fuq play ġili għandek rehearsal. Biex nirrispondik mod sempliċi u mantawal, xejmin kif qed għalmenu. Tejra nuqqas ta' kaos li għandhom dak in-nies f'ħajja. Għal dik l-arloċ, dik il-ma tixte, dik il- sabiħa, mċertu. Tista' tipprevedi, tista'. Mċertu zbuħija, li anka meta
Hemm ir-ritmu. Kiku tġiba fuq kamera faċli li t-spiega dik l-istorja, dik il-ġurnata. Però inqas eċitanti. Ukoll, ma kollox għandu tiegħu. Ma għalhekk ngħidlek ngħid ma nagħmilix, ma tagħmilix. X'kont se ngħid? Biex nirrispondi fuq tat-tifla, naħseb li qed nipprova nagħmel hija li r-rutina ma tkunx orrajt ix-xogħol tiegħi, ma r-rutina magħha insomma. Fis-sens tal jekk ħanqum fil-ħodu naf li ħanamel dik in-nofsija magħha mbagħad noħodha l-iskola mbagħad jekk flaxija naf li qabel ħatorqod bejwet u dak il-ħin ma ħanipprova fil-fatt mhux qed nirreħersja flaxija, qed nirreħersja fil-ħodijiet kemm jista' jkun kemm il-proġetti jtuni biex nagħmel dik ir-rutina magħha. Kemm ħatibqa' possibbli di iktar ma tikber iktar affarijiet huwa bilanċ diffiċli lum il-ġurnata fil-familji ma naħseb illi trid ħafna ħsieb. U ħafna kooperazzjoni. Eżatt. Mal-mara mhux hekk. Primarja. Mal-mara mal-ġenituri jgħinu kollu. U jien insib l-aħjar metodu li sib sissa huwa li naċċetta li spiex ta' hemm momenti fil-ġurnata li nippermetti l-kaos. Imbagħad hemm momenti oħrajn fej assolutament biex ta' nitfil mobile nitfgħu airplane mode biex ta' noħloq dawn is-sistemi, ġifieri eżatt li qed tagħmel int, imma ovvjament aktar ma jikbru jisom aktar ikunu jridu attenzjoni sofistikata mbagħad. Aktar ikollhom kaos huma, fis-sens ta' aktar ma jikbru aktar ikun hemm kaos, allura għandek kaos fis-sens. U jkun qed jistennew lilek biex torganizzahulhom biex inti tihom xi xorta ta' spjega ta' dal-ġen li għall-eżistenza. Jew forsi jiena naħseb li rrid nagħmilha għax forsi naħseb wisq, però qabli jekk inti l-istess xorta ta' bniedem bħali u naħseb li hemm ħafna overlap biex tibda tuħu gost li inti t-tifla tiġi f'punt fejn tħossha forsi ftit diżorjentata jew mhux qed tifhem sitwazzjoni u inti jkollok il-fakultà li tartikola ħiela biex mbagħad biex bħalma bdejna ngħidu l-ewwel l-bżonn tal-bniedem li jsib dawn il-patterns għax inkella fil-kaos biss jiġġennen. Ekku. Ma ġiviri anka jek ma ssibx dawk il-patterns bħal mumma dawk il-tipi ta' ġranet li għatlek, forsi tipprova ġivhom fis-sempliċi, ġiviri l-importanti li inti anka jek it-tfal issa ma nafx ħajġi meta tikberu hekk dan huma kif qed ngħidu bilanċ diffiċli, ma li tajt isma' mela jiena dak il-ħin ħanamel dik ma tifla. Ġifieri naħseb iktar faċli ssib dawk milli fid-dinja tagħna ssib xi forma ta' patterns għax inti jekk taħdem fil-mod, jekk taħdem play mod ieħor, jekk taħdem. So dik l-insistenza, sambat ħajġi żmien fejn qed tagħmel film ħad tidħol in 3 weeks production, m'hemmx tagħmel titkellem ġifieri qed nistenna dawk it-tip ta' lejn iktar qed ngħidlek patterns mhux fis-sens ta' ħin ta' iktar ta' kif ta' patterns ta' kif jiffunzjonaw kif tiffunzjona d-dinja. Per eżempju, riċentament sibt li għadda ħriġt it-tifla insomma jien wara l-ofsenar, aħna sejrin lej il-bandli. Għattila għandek għabtit pizza għal-bidi, għattila ħanċempel ma miħamur għalli wara l-bandli morru pizza, ċemplet l-lomma insomma, bukjena l-mejda, morna l-bandli, l-estejna insomma, sirtaċċomu, u aħna mixin l-ura lej il-restorant. ċempelt l-lomma, għattila għal-tawmi, għattila no mami, me and you, only me and you, għattli. Tajtna soħan tal-qalbi, ma nistawx jes me and you, speċa stifla xija, il-mara bil-kem nara jien, ma toll il-ġimma speċa nara ftit fil-ħodu, ftit billi. Għattila ma nista' impossibli li l-lommu kien ma naraħiex, insomma, għalat li ħessil, it-tifla, ma għalat li ħessil, ġifiri, il-xat kollu ta' taslima, tiġġielet is-sabbat li skuter, mux tibki, ġifiri, tiġġielet, tentrum aggressiv, ma mux tnewwaħ, tipo ħasset għali qed nitradija kważi. Insomma, jiena ovvjament, għax jiena matur ħafna ħattalija. U ma bdejċ nkellema, insomma, u mbagħad realizzajt kemm qed nkun infantili, dak il-proċess ħaxizija. U morna l-pizza, bqajna mid-ġildin, u hekk, insomma, u konna miftemin. Mortu l-pizza mal-mara? Mal-mara, le. Għax kont il-ħaċċem fil-tila. U immaħna konna ġa miftemin li wara l-band li ħammorru għal-pizza ħammor nordu l-għada fil-ħodu ħanħodha l-waffle bar, ġifiri, di da ġanna l-appuntament biex għada fil-detta ta' fil-ħodu fit-tmien, u mu tamel l-affarijiet li għandha bżonn tagħmel u ninżlu l-waffle bar. U ovvjament dak il-ħin għattela ma l-esma ġbin. Għattela int ma ġibx ruħek sew mela għada fil-ħodu m'hemmx waffle bar. U ovvjament ġlieda talla kbira oħra.
Wasalna d-dar, insomma, daħlet fis-sodda, tajta ċans tikkalma u tħalt ħdejja. Tla qalbi, taf li għamilt ħażin. Għatli ma nistaw morru fil-żana ċorta speċa sali għetnajlek. Għatla qalbi tiegħek, tla jiena missierek. Jien qalbi bħalissa tinqasam f'1000 musta neħdok il-wafil bar, jien nixtieq iktar minn kollox neħdok il-wafil bar għal vlodu, imma jekk jien għal fil-għodu dak il-wafil bar, ħantik l-impressjoni li inti tista' ġib ruħek hekk. U xorta jiena nippremjak. Bħala missierek, taħseb li jien nista' nagħmel dik il-ħaġa? Ħasbit ftit? Għatli, you're right, daddy, good night. U l-fatt li inti jkollok l-opportunità bħala missier li jkun hemm din is-sitwazzjoni li hija pjuttost komplessa u tagħmel sintesi tagħha u tara bniedem żgħir li qed jifhem u ħajħaddan dak li inti spjegajtlu tispera l-omru xejja fost l-iktar affarijiet rewarding li tista' tagħmel. Sa minn meta l-EMS ġiet stabbilita, lan kien wieħed li l-enerġija fid-dar tiegħek tiġi ġestita bl-akbar effiċjenza possibbli permezz ta' pannelli solari, solar water heaters u firxa ta' prodotti oħrajn li jistgħu jifrankawlek sal-€1,200 fis-sena. EMS, energy from out of this world. Jiena dejjem ngħid li sbaħ ħaġa fid-dinja għall-bniedem li jitgħallem, it-tieni li jitgħallem. F'sens ta' li tgħallem hija xi ħaġa, dejjem kelli faxxinu għall-allima għall-teacher, meta kont żgħir kont jogħġobni ħafna l-film ma' insomma That Poet Society li hija knaqat lixxe. Meta kont żgħir kien jogħġobni ħafna, mbagħad rajtu riċentament. It's not one of the... Hemm nuqqasiet. Jien fan Birt Robin Williams, eh? Tanti ieħor. Imma dak il-film partikolari stra jew forsi jien m'għadniex nifhem kif jista' jkollok daqshekk akkanit fuq il-qari u fuq it-teatru li l-ispeċta xi traġedja dik li kien speċta li jagħmel it-teatru allura spiċċa jital tipo bro ċelaw ta' ħafna affarijiet iktar problematiċi mill-fatt li missierek ma ħallekx tagħmel it-teatru ħadd mur titgħalla teżaġena. Però dik ix-xena ta' Captain My Captain xorta b'saħħet għadha. Make your lives extraordinary, l-iconic moments. Le, ma ngħidlek meta kont żgħir jaffettwak il-film, nissuġġeri tfal. Hemm films hekk li tittara tfal jinna kieku għal-ċikkan di lista ta' films Goonies u draffariet li imma għax il-film ukoll, il-film huwa għalija mod kif tagħlem lim films għax deċiżi illum il-ġurnata meta taħseb li poġġi bil-qiegħda u ma tafx ħataqbad tar inti, aħseb huwa responsabilità x'ħatara bintek. Ġifieri hemm ħafna fl-edu, ma naqbel miegħek ġifieri hemm dal-faxxinu responsabilta fli tgħallem mingħajr ma timponi mbagħad. X'fiha din lista ta' films li ħadur it-tifla? Għandi miktub ximkien imma ma ħallejtu nix nuża l-mobile. Projbit. Le, jiġuni frasi That Poet Society semmejtu. Goonies. Reċentament Home Alone rajt ma' tifla. Home Alone fil-Christmas. Divertenti ħafna, għadu divertenti. Ma nafx jekk xi reazzjoni tat-tifla ma vera. Nsemmi film-ieħor ta' Spielberg, E.T. eżempju. E.T. ukoll rajtu għax riċentament kont kwarantina, kiltom kollha dawn. Daw il-films antiki li forsi ma jkollix aċċess għalihom daqshekk xi filmni ħatara films probabbli. Imma jien naf nixtieq tara l-ewwel Lion King għax rajtu jiena u kont nħobbu jien kont eżempju nħobb ħafna l-Aladdin, mhux il-film il-kartun dat Disney. Ovvjament hemm ċertu riski f'dan affarijiet da suġġett interessanti wkoll fis-sens l-istejjer antiki. L-istejjer antiki dejjem ħajkollhom il-mentalità antika, ġifieri ċikka li hija mara hija mentalità eżempju li toqgħod attent mbagħad ħaturija ħafna affarijiet li huma prodotti ta' dinja li forsi qed inkunu iktar. Però bħal Lion King pereżempju hemm ċertu arketipi li iktar ma kbirt iktar bdejt napprezzhom pereżempju. Bħal pereżempju it-tranzizzjoni li jagħmel bej Hakuna Matata xej ma importani, speċa whatever, xala bibi, għal fat li tiġinala, għal parti fej tiġinala, it-teħxeba, u jiskopri li huwa mhux qed jilħaq il-potenzjal tiegħu bħala bniedem. Għalija dik vera analogija tajba għall-adolescenza, meta inti taħseb tista' tkun moħħirrieħ, u speċa mbagħad eventwalment jiġru ċertu affarijiet f'ħajtek li
they either make you or break you fil-verità, u fil-każ ta' peress li huwa film ta' Disney, speċa daqsab fih innifsu dak il-potenzjal eroiku li kien hemm nissel fih wija. U jerġa' jsir u speċa jsir re. Naħseb dik importanti anke l-parti fejn jara wiċċ missieru fl-ilma pereżempju, tiftakar speċa il-legat. Le jien qed ngħid hija xi ħaġa ma taġġa eżempju l-fatt li jisma' forse qed neżaġeraw ma biex nagħti l-eżempju jien naf li Lion King huwa storja ta' kif re li huwa raġel, Simba li huwa raġel, Timon u Pumba li daħqu arġiel qed jagħmlu l da. Jekk ħanurija dal-prodotti kollha tal-80s, 70s, 90s mingħajr ma tkun taf isma' li d-dinja qed tinbidel u li issa qed ngħidu l-istejjer. Ma tistorja pereżempju Beauty and the Beast, kif tħossok fuqha? Again, wieħed irid janalizza kif inħossni fuq Beauty and the Beast, again, Beauty, Beast, għax il-raġel huwa Beast, tajt. Fis-sens, jena li dik hija arketip, jien naħseb daw il-films ta' Disney jaħdmu ħafna xi joperaw ħafna fuq daw l-arketipi. Ispirati mill-fairy tales huwa antik, speċa, antik għandek. U anka li dawn huma daw il-veritajiet li speċa bdejt nipprova nippunta lehom aktar kmieni li ħafna drabi, pereżempju jkollok daw l-irġiel li jkunu speċ ta' tilfu triqtom għax ikunu forsi hyper masculine u meta jsibu mara kif jew mara siplilhom u l-mara toħroġ l-aħjar parti tagħhom u it doesn't mean you need to renounce your bestiality, but your bestiality needs to be directed into better avenues. Le, u ma stajjer li jeżistew ħafna, mux hemmhekk biss. Ma l-punt biex inkompli ma l-edukazzjoni ta' tfal li u għaddejjem ħatkun aktar diffiċli tedukom għal dinja ġdida li mixtijak. Dik qed nipprova ngħid id-dinja li hopefully nieħu pjaċir jekk id-dinja tkun aktar konxja tal-patriarkat passat. Imma jekk qed naraw il-prodotti kollha, dira nara anke meta niddiriġu plays klassiċi miktubin minn irġiel fuq sistemi patriarkali ħafna. Kif hemm bżonn ninterpretawhom, ġibi ma naqbilx li jsiru eżatt kif kienu. That's art for history's sake. Li hemm bżonn li daw l-affarijiet jiġu reinterpretati, jiġu ġempju nafġin nqabbad direttriċi mara, appostax naħseb illi hemm bżonn vuċi issa ta' mara fuq dan affarijiet. Fil-għażla tal-konsum kulturali ta' binti nixtieq inkun ħafna konxu ta' dal-affarijiet. Għax taħseb li għandha bżonn role models li jistgħu juru speċ ta' d-dinja kif tista' tkun jew kif tista' tkun fid-dinja. Tasb li l-arti tilab dak l-rwol fil-ħajja tal-bintek. Bħalissa l-kodba eżempju għanda stazzjoni fuq Frida Kahlo, għanda ktib ta' Frida u għanda dal-series vera ħelu Frida Kahlo, Audrey Hepburn, Etta James, fuq nisa li kellhom Coco Chanel, picture books ġiviri, u tħobba. Dik għalija hija importanti li nurija asma. This wouldn't have happened 15 years ago. Li kollok di serje ta' kodba fuq nisa kemm huma importanti l-isterja ta' nisa fil-daġ. Dik ma naħsibx li kien hemm dak it-tip ta' koxjenza, almenu jiena, dak it-tip ta' koxjenza 15-20 years ago. Nemmen l-importanti illi nkunu konxi tal-konsum u nemmen qed tgħid li jaffettwax il-bniedem immens nemmen li jaffettwax, il-television li jara, il-films li jara, u x'ma jarax, il-pornografija li jara, pornografija li ma jarax. Il-dajja importanti ħafna, jien għandi problema enormi li t-tifla tiegħek se tidħol fuq Google u tara mara tinħexa ma' Zimel, sorry, għamilt mark mallija. Problema enormi. Ġifieri għandi biża kbira minn dan ħaġa, il-pornografija fil tiegħek tiġi kontrollata ħafna ħjar għadna bħala soċjetà ma nafx kif ma tallimniex Madonna illi nikkontrollawha din ħaġa meta hija daqshekk milux Billie Eilish ħarġet tajt fuq kemm affettwata u dal-affarijiet, ġifieri tinkun konxu hemmhekk x'inhi tikkonsma x'mhux tikkonsma, x'hemm available u x'mhux available, tajt li tiċċensura. Mela. F'dak il-każ. Mela, fil-każ ta' tfal, mela. F'każ ta' tfal u anke jiena nemmen il-pornografija in ġenerali għandha tiġi by payment, jekk inti tħobba, jekk inti tħobb dak it-tip ta'
użu tal-mara f'ċerti dan, ma naħsibx kemm għandha tiġi freely available bħal kollox, bħal madna l-ewwel, kollox huwa tajjeb u ħażin. Ma tix tiġi freely available għat-tfal, żguralla spiex ta' Le, eżatt, issa mhux qed nitkellem. Dawk li jiżviluppaw qed ittihom okej mhux qed tinħexa mażjiem, ta'. Iwa, le, dak kull punt jgħid bil-pornografija eżempju, jiena toġobni ħafna l-erotika mbagħad, ġifieri jiena nisbħal tinto bras in-film nemmen li ta' ħafna film. Toġobni fis-sens ta' ġifieri napprezza. There's also a huge element of art in erotika. Ġifieri bħal kollox hemm tajjeb ħażin, però ħafna pornografija hija tagħti impressjoni lil min qed jara li hija fażulla li mbagħad mhijiex it's not a good sexual education, mhux jien qed ngħidha naf li rajt ħafna dwar għax għamilt play ta' Frank Arame u Dario Fo jisimha Alice in Wonderless Land li kienet titratta dal-affarijiet il-pożizzjoni tal-mara fis-soċjetà, l-użu tagħha fil-pornografija, l-użu tagħha f'affarijiet oħra. Allura rajt ħafna u llum l-opinjoni tiegħi hi illi hemm problema li din hija freely available, ġifieri kieku jiena. Kellna naqgħod iżgwid fuq dik l-Alice in Kenna konversazzjoni mux disgwit, ma kellna konflitt. Speċa jena il-konsiderazzjoni li kont qed nagħmel kienet li speċa jaf ċertu żgħażagħ ħerġiel li jaraw xi ħaġa bħalik u jifmu li l-legat tar-raġel fid-dinja kważi huwa esklusivament ta' dali perpetwa patriarkat tiranniku oppressiv li dejjem spiex tara kif ħajabbuża l-mara li dejjem uża s-setat u l-qawwi tiegħu biex joppressa biex dik nara problematika li t-tifel partikolarment jiena f'tifel li qed jiżviluppa biex jaf daħħal dik il-ħaġa f'moħħu u mbagħad ċertu tendenzi maskili li aħna bħala boys biex iktar aggressivi, iktar kompetittivi, iktar għandna tendenza għal violenza pereżempju. Idaħħala f'moħħu li tkun maskili hija xi ħaġa ħażina, meta jiena nemmen li bħal kull għodda huwa l-mod kif tuża, l-intenzjoni ta' kif tuża. Ovvjament m'iniex ninnega li m'hemmx qatt ma kien hemm problema jew forsi li qatt hemm problema ta' patriarkat oppressiv, però mhux esklusivament dak il-legat tar-raġel. Ma din hija small work of art ta' monologu ta' nofsija li fost l-ister kollha li tara li huma li hemm ħafna iktar miktub mill-patriarkat u ġej mill-patriarkat, di għandek waħda li qed u dik il-play, dik il-biċċa xogħol mhix play, għal min ma jafx, Frank Arame kitbet Alice in Wonderland ta' Lewis Carroll, imma Wonderless Land, kull min qed tara qed jipprova jabbuża b'xi mod jew ieħor kux sesswali, mentalment, użu industrialment, titkellem fuq il-prodotti tan-nisa kif għandhom jilbsu, kif għandhom ikunu, kif għandhom fuq hekk titkellem. Issa jiena għalija mhix qed titkellem dik fuq ir-raġel kif għandu jkun ir-raġel. Titkellem fuq kif ir-raġel għandu jħares lejn il-mara li huma żewġ affarijiet differenti ħafna. Illi hemm ir-riskju li jekk tifel 14 sena jara jgħid isma' mar l-irġiel kollha ħżiena, fine, okay, I can take that, imma lek hemm huge pack illi jipproteġi dik id-diskussjoni ma' tfal u dat dibattitu. Huge pack? Pack, educational pack, illi jmur jekk inti under 16 għamil educational pack, illi wieħed irid jagħmel workshops mal-teachers u jkun hemm dat dibattiti. Imma dat dibattiti huma tajbin li t-tifel isma' jista' jħossu hekk, mhix ħażin li jħossu hekk għall-mument u jgħid isma' ma le, ma sekonda, imma jrid ikollok id-dibattitu di moment li ma nitkellmux dwarha ħanibqgħu nipproduċu fimt irġieli ma jkunux konxi ta' kif qed iħarsu lil mara jew inkella jilħajrtu affarijiet antiki. Għax nerġa' ngħid, ġifieri tittara aħna ġifieri x'qed nirtu l-ġenerazzjoni ta' qabilna il-mara l-pożizzjoni tagħha kienet partikolari, ġifieri għalhekk il-politikanti eżempju ħafna mill-kampanji huma il-mike. ħafna mill-kampanji huma l-irġiel mel-inti ħana il-futbol, il-festi, il-banet, il-dam huma largely male oriented. Issa di li jagħmlu li ħajixtru il-proprjetà tal-gażini biex itu għalura l-banet. Fajn, imma titxħajtuna l-ura, ħajbqaw kif huma, ġifieri religious
mostly male committees li qed jippruvaw jagħmlu affarijiet li konna nagħmlu 40 snin għalfej ma torbothomx li jkollhom direttur artistiku li jibdew jitlu n-nisa fihom li narġgħu nsibuhom il-valur komunitarju. Alright, żomm reliġjoni inti l-istat iddeċida hekk imma jrid ikun hemm iktar konverzazzjonijiet naqbdu nieħdu deċiżjonijiet illi ma mort lek tangent kbir ġifieri. Tista' kompli imma l-punt tiegħi huwa l-inħin kollu qed inħarsu lej is-soċjetà bl-istess lenti li konna nħarsu lejha anke from a governmental level xi daqqiet, issa ovvjament jkun hemm nies anke nisa li qed jagħmlu daw il-kambjamenti imma hemm impenn naħseb jiena biex pereżempju hemm dal li ma biex ma hemm il-gender corrective mechanism li huwa spiex ta' attentat biex inqarbu iktar nisa lej il-mejda deċiżjonali. Naħseb li l-lan qabli huwa tajjeb. Imma l-mekkanizmu naħseb li much to be desired. Partikolarment meta fil-fema tiegħi il-problema intrinsika tal-Parlament Malti mhuwiex il-ġeneru, ma mhux ġenitali għandhom in-nies li qed jirrappreżentawna, ma hija l-kwalità tat-talent li. Fajn, imma ma taħsibx li taf tagħmel differenza li kieku jkollok daqsxejn iktar jien jew estrogen jew jkollok almenu dad-dibattitu fis-sens jew mhux qed ngħid insomma jista' jkunu ta' kull forma ta' gender. Di moment li għandek iktar nies jiena bniedem li nemmen ġifieri li għanna bżon iktar nisa fil-politika, partikolarment għax nisa għandhom tendenza li jkunu iktar empatiċi u naħseb li jkunu li hemm il-proklività li jkunu inqas kompetittivi, aħna l-irġiel ħafna iktar pikużi, aggressivi, eċetera. U ovvjament qed nitkellem hawnhekk across the board sewa ġeneralizza imma d-data turi li l-ġeneralizzazzjoni hija waħda korretta. Però naħseb li l-ewwel irridu nindirizzaw xorta ta' nies qed niġbdu lejn il-proċess politiku Malti u mbagħad minn hemmhekk speċa s-sisien għandhom ikunu dawk. By all means u m'għandix tkun li qed ngħidu l-problemi hija gender naqbel miegħek perfettament. Jiena il-leader favorita tiegħi bħalissa hija Jacinta Ardern ta' New Zealand li naħseb hija leader vera tajba. Però then again, fis-sens li jaġobni ħafna Barack Obama wkoll għall-fini ta' ċerti affarijiet, ġifieri mhix kwistjoni ta' gender, you either have a di li we don't get the right people in politics hija problema, mhux problema Malta biss, ma ġifieri Malta għandna dak li ngħidula amoral feminism li naħseb li hija realtà kbira li għadna ma solvejniex, being a small state, li anka fil-partiti l-istess nies, l-istess di problema. I mean, li nista noqgħod niddibatti miegħek li ġifieri jiena llum il-ġurnata m'iniex konvint kemm id-demokrazija l-aħjar mudell dak it-tip. Jiena kieku tgħidli kemm l-aħjar mudell huwa għal ġemmu lura l-Platun, il-philosopher king. Li inti a good king, a good leader, ma a good philosopher has ta' vera għamel ħafna ġi. Ovvijament ħafna perikli għemu. Mux hekk. Ta' dittora. Kif għal Churchill, l-demokrazija mux perfetta ma ħjar ħaġa. Kif inni ta' Churchill, it's the only thing that works. Yeah, but it's like it's a bad system, but it's the best out of all the others. Pero għafimni anka Aristotle, ma kienx jaqbel ma' demokrazija ġivini. Democracy is the worst form of government, except for all the others that have been tried. Ġiviri, dinna mish problema għaltija, bis hemm ukoll nies validi u hekk ma tittara. Ma tantx hemm inċentiv ukoll ostra biex ixol fil-politika. Eżempju, dik jiena dik ma naqbilx magħha, jiena nemmen li politiċi għandhom jitħallsu sew ħafna. Jiena ġifir meta kien hemm dak lax qed jitħallsu, importanti li politiku jitħallas ħafna, ma mbagħad irid ikollu il-Prim Ministru ma nafx ta' fejn ta' Singapur jaqlax 200,000 fis-sena. Le jaqla ħafna iktar. Ħafna iktar. Fajn. Imma fimt imma l-Prim Ministru
L-obbligi huma kbar, l-standards huma kbar. L-standards da importanti dal-affarijiet. U anka fis-settur. Kemm the Prime Minister receives an annual total package of $2.2 million. Mela, t-ċuċem, 200. 200,000 probably, biex l-ħar darba kont qiegħed sqallija u bdejt nitkellem fuq batta insomma ma' nistal madwar, speċi bdejt nitkellem fuq il-politika, u bdew jispjegaw, speċi anka sempliċi xi ħadd li jirrappreżenta l-isqallin fil-Parlament għandu paga tajba ħafna, ma aktar mill-paga tajba għandhom il-pensjoni li hija tajba mens. U iktar ma tkun fuq kumitati, ġifieri daw il-kumitati li jibdew jagħtu kollha lil xulxin, dak kull kumitat xi għandna 8,000 euro oħra fix-xahar jkun. Ija ma ġon għax din hi l-ironija. Fis-sens jiena nemmen li s-settur pubbliku għandu jkollu nies tajbin ħafna. Biex ikollok nies tajbin ħafna, joqgħu privat, jew nkella anke fis-settur kreattiv, mela semmejna PBS, semmejna aħna. Irrid ikollok pagi tajbin, pagi li kompetu mal-privat, pagi li kompetu ma' barra, biex inti idea showrunner l-Amerika fuq television series tipo jaqla miljuni. Iġviri jekk inti minn issa mbagħad jekk nibdew intuhom dawk, il-privat jibda dik il-lollu dawk il-pagi x'skandlu. Iġviri irridu naċċettaw bħala nazzjon. Li għadna f'dak iż-żmien li ngħidu pereżempju li jekk pereżempju minn għada l-Prim Ministru ħantuh 200,000 fis-sena. Taħseb għadna f'dak il-punt bħala nazzjon li ngħidu isma' dina rukaza kbira. Meta tqis li ngħixu f'dinja f'realtà kompletament differenti, pereżempju niftakar dak ir-ritratt famuż ta' Joseph Muscat qed jieħu l-kapu l-espresso ma' CEO tal-Betzin. U dal-CEO tal-Betzin probabbli qed jaqla għandna xi 3 miljuni fis-sena. U l-Prim Ministru tagħna li jrid iġestixxi l-industriji kollha jaqla 60,000. Ma tagħmilx sens. Le jiena nemmen illi l-ġenerazzjonijiet tagħna qed jgħinu ħajjgħinu f'dil-change of mentality, però inti għandek huge amount of the populace, ġifieri l-votanti ta' dawn in-nies illi jgħidulek li ara dawk żidu tagħhom żidu u jattakkaw il-xulxin il-partiti fuq għadi. Min jaqla l-inqas kważi u aktar. Meta, inti qiegħed biex tagħti servizz, il-politika hija dik ġifla mill-aħħar inti qiegħed suppost biex isservi, imma mhux ma titħallas. Kważi x-xogħlijiet kollha, imma hekk biex bħalissa jiena nħoss li qed nofru servizz, inti meta tidderiġi qed toffri servizz. By all means, imma fil-politika naħseb li għandha valur akbar dik il-dmir fis-sens jiena wkoll qed nagħti iktar vokazzjonali. Meta tidderiġi qed nagħti servizz. Qed nofri jaħseb qed nagħti servizz biex imma ġifieri naqbel miegħek ukoll. Imma l-punt illi mhux fil-politika biss, fil-entitajiet pubbliċi naħseb illi m'hemm xejn ħażin milli narġgħu naħsbu fuq il-conditions tagħhom, eżempju jiena, u kif isiru l-affarijiet, eżempju anke aħna jkollna problema dak li jiddeċidi d-direttur artistiku direct order ħajjiġi qisu xi ħaġa on artistic merit xi ħaġa li titkellem is-sistemi. Ma x'għax il-kelma direct order saret id-dawwa tar-narrativa politika ġiet abbużata. Eżatt, għax imbagħad għalhekk imbagħad jibdew jarawha bħala kollox ħażin ikun hemm dal-toxic environment kważi narah minħabba li mal-ħażin jaħal it-tajjeb. Imma jekk iridu nirranġaw is-settur pubbliku dawk dik l-idea tal-kundizzjonijiet naħseb illi għandha tiġi indirizzata. U anke naħseb naqra jisu speċa l-kultura jew il-komunità politika trid tissaffa b'xi mod għax speċa ma nistax nimmaġna nies integri li speċna ħajkollhom immorru ma' partit li daw jew kienu komdi bil-korruzzjoni jew għamlu korruzzjoni u issa jiena forsi minix imma naqt ma' dal-partit issa ħanoħroġ barra l-Parlament u ħajġi tal-istazzjon tal-partit opposti u tisaqsini I have to toe the party line irid noqgħod nitqanna bis-salib ta' ħaddieħor biex naħseb daw ukoll mhux naħseb ċert li daw ukoll ibedu lil nies ta' ċertu stoffa u statura milli jkunu parteċipi fil-proċess politiku jew ħermu fil-privat ma jdejjaq neħat. Iva, bla dubju ta' xejn, imma fl-aħħar mill-aħħar ġifieri jekk wieħed irid jagħti sem u irid jagħmel xi forma ta' jemmen li jista' jagħti xi ħaġa lill-pajjiżu il-politika hija mezz issa imma jien u mhux qed nitkellem fuq politika bissa, u jien qed nitkellem anke deċiżjoni li taħdem fis-settur pubbliku. Ġifieri dik tiġi mejjuna aktar jekk iridu n-nies ikunu it-tieb, ġifieri jekk iridu l-prodott, ħammur mas-settur tiegħek iridu l-prodott tal-PBS ikun aħjar. Mela n-nies
irridu jkunu aħjar, irridu l-prodott tat-teatru Malti jkunu aħjar, mela n-nies irridu jkunu aħjar ukoll għax fl-aħħar mill-aħħar it's about people. U biex ikunu aħjar, irid ikun hemm pagi In-nies ġol PBS, in-nies ġo teatru. teatru Malti irridu jkollhom pagi aħjar, irridu jkollhom kondizzjonijiet aħjar. Għax il-pagi tagħna mhux tajbin, il-paga tad-direttur artistiku mhix tajba, ġifieri ma taħsibx li. Imma jiena fis-sens nagħmel affarijiet oħra wkoll, imma dik oħra jkolli nagħmel affarijiet oħra wkoll, problema kbira. Meta tikkompeti ma' nies li qegħdin hemm. Jew inkella minn di kollox jew anke l-pagi li jagħtu, mhux il-pagi li jagħtu, l-budgets li jagħtu, ġifieri jekk taqbad għandi l-idea tal li tonfoq aktar flus fuq inqas jew fuq affarijiet aħjar hija marda kbira, ġifieri anke di li fuq serje jagħtuk 5,000 per episode biex ikunu jistgħu jagħmlu tlieta flok jagħtu fimt inqas, ġifieri l-idea ta' iktar flus lill-inqas nies hija jarawha kera għax iktar flus lill-inqas nies. Però mbagħad qed iżżommna milli jkun hemm nies ittieb probabbli. U l-prodott aħħari jkun ibati, u speċa xinti ħatot tagħmel speċ ta' metjun familjari ħafna, speċ ta' tagħmel il-xeni extras li ma jitħallsu niftakar għandna evangelisti jindawluh bid-daw tal-karozza pereżempju. Jew imut l-generator darba minn nofs tal-ilmen xissija ta' fil-ħodu imut l-generator konna qegħdin tarġa gap fejem l-Emcast kellna naqbdu extension minn ġo triq fissija ta' fil-ħodu da. Naqsmu għanna taf kif għandu isu dik id-daħla kollha l-Emcast taf l-milit kien nisla rampa inkisser tieqa nidħol ġo l-Emcast insib plakka u niplakkax għax speċa di xena li tinġibet il-lejla bil-fors, generator ieħor m'għandniex, speċa x-xena nġibdet. Imma l-affarijiet li konna nagħmlu biex fl-aħħar mill-aħħar il-prodott isir. Kollha għandna dawn l-istejjer, meta kont żgħir kont provajt nipproduċi ċirku b'vera ftit flus, ġifieri u ħadd riski għax l-insurance ma rridx tinxi taf x'inhu ċirku u għamilna u kellna problemi u kellna nġibu krejn u mbagħad waħda weġġjat għalfej fis-sens ta' meta tista' idealment ikollok il-budgets biex tkun tista' tagħmel naħseb din li qed tgħid inti hija parti kbir, speċa semmejt żewġ soluzzjonijiet li għalihom huma vera importanti li nibdew nħarsu lehom il-fatt li għandna bżonn li nkunu ħafna aktar selettivi fix-xorta ta' nies li jidħlu f'kull qasam ta' kull dipartiment imma għax titkellmu fuq l-sfera artistika fil-PBS biex għandna bżonn li n-nies ikunu aħjar u fil-teatru n-nies ikunu aħjar, eċetera. U aktar minn hekk li jekk vera tinfittxu l-eċċellenza li l-flus mhux jinferxu fuq 6 produtturi, jekk hemm bżonn jintefqu fuq produttur wieħed li ħajamel biċċa xogħol tajba li fl-aħħar mill-aħħar ngħidu l teleserje tad-Duluri Malti. Il-problema sal-aħħar speċa. Li aħna għandna output kbir, allura inti kif tara kif beda BBC Films ma bidix jagħmel 20 film. Żgur. Beda b'viżjoni li kellu jażel, ġifieri l-għażla hija responsabilità kbira. Se tara minn ħajħodha. Ma fl-aħħar mill-aħħar qed tissir din l-għażla responsabilità isma'. U tkun għażla fair fis-sens ta' mbagħad ikun hemm għażliet li mhux fair għax min jafil dak u min jafil liħor u min jidħol għax da, ġifieri dawn l-affarijiet jiġru kullimkien imma jiġru mod speċjali fil-gżira. Melita, isma' għax l-ajsba qed jibred. Ħanaddu issa l-parti tal-patruni. U vera, bro. Moħħu kemm. Mela, Xanna, jiena Mikil, wieħed mill-editors tal-podcast ta' John. L-esperjenza fuq il-podcast hija waħda qawwija u propju għaliex il-baż ma jaqta' xejn la waqt u waqqas wara r-recording tal-podcast. U anke għaliex bħal ħafna u ħafna oħrajn fil-podcast sibt it-tama li fl-aħħar il-Malti li qed jiddiskuti b'intelligenza u mingħajr ħafna bżieq u tixjir tal-idejn, iddeċidejt nipproduċi dokumentarju ċkejken illi effettivament jgħid l-istorja tal-podcast hux. Għal daqsan qed nappella lilek u taħdejk illi lkom issegwu l-vjaġġ ta' John u sħabu sa minn Marzu tas-sena li għaddiet. ġajlu sena. U allura li bħali tixtiqlu dan dokumentarju isir realtà, tidħol fl-Indiegogo link li hawn memuża ma' dan il-filmat u ttini daqqa tiktubx. Kemm tixtieq inti? Permezz tal-biċċa xogħol tiegħi u l-wieġeb numru ta' kurżitajiet marbuta mal-podcast u kif ukoll illi nixħeddaw fuq l-isterja tal-karattri illi sawru l-podcast dak li huwa llum. Kulħadd għandu storja,
kulħadd għandu elementi interessanti fih. Da ma jistax isir bla flus, kameras, dwar u x'nafin. U għalhekk kumilment qed nitlob il-kontribuzzjoni tiegħek qed nirrepeti u fidek mela. Int familjari mal-Patreon? Le, Kif skużani, jiffunzjona? ma mniex Patreon għati, s-sansillek Patreon. Ija, għandek mobile tuħ il-mobile. Neħu mi fuq Issa, jikser Le, tista tiħ l-adel mobile u credit card. Le, bazzament Patreon hija komunità daw l-uċuħ li għattaraw, daw kuma Patreon stana. naf bija. Nistan selli għal-ħabib tijaj li huwa Patreon tijak Andres Kembri. Għax għalli kien jaf li dan għax tru Patreon Andre li jaf il-futbol. Naf me għandek Kembri. Fan kbir, jent Andres Kembri. Bkili ħafna biex nselli għalija, Jena konna provajna nġibu fuq il-podcast jidir li, insomma, fil-bidu, imma diffiċli għaxu ma jgħoċ Malta. Mxek, t-pjana. Allura Ċipru għati għot, Andre. Kont Stella Marja, sammin trabbejna fil- Ma kellix deja li kien Stella Marja u Mela. Uġobni ħafna dakinar meta kienu intervistaw ġo Wembley u speċna rajtu għadi krem dal-ġurnalist insomma miskinu marfu għall-umorna tajjeb. Da l-umorna tajjeb għamilna għanna d-disajn fil-minuta fil-kaxxa naqilla u ġofina. Għallu għamilna u ġirja, Xinix, kif kien? Xaħġa tipo jibux ħaniprovjaw l-infrastruttura tal-sport ħanġu 10 snin oħra nerġaw nagħmlu logħba maratona nġur għal-bajt. Eżatt. Bħadem kien skiet. U bat minnhom saqsew imma speċta x'ħan għamlu jew xarjek u għallhom, saqsi xwet minn daw tal-ingrafata għallhom, għal-daw saqsa. Stjan hobbok, bro. Għal-Valentine's nibatlu. Le, ma partiċajti jekk, insomma, issa tajtni n-number. Ejja. Ma naf li huwa Patreon huwa fan ukoll. Tal-ġen, fan tiegħu. So, darba li mis li tkun Malta, bro, batli. Mela, il-patruni jistaqsu, ġimmi ġuplilkom minn Browns għandhom madwar 21 ħanut ġewwa Malta jgħattu qatt ta' servizzi vari fosthom laser hair removal li by the way nagħmlu. Prosa. Ta' dari. Għax kelli patchwork traġikomiku. Bla simmetrija ta' xej. Musandi dar. Għalek qed tagħmel di tal-IS jismu x'otturi darek reklam. U le, mux reklam, biex ta' la darba għet nitfaxxol f'xaħġa, nħobb, xkonna t-najdu fuq l-arti, li jek ma jkollokx udjenza. L-istess kunċett. Kif ukoll check-ups, testijiet tal-allerġiji, Julian rajtek, ħajkolla nitkellmu aktar tard, u koll jamlu ta' test tal-allerġiji u jamlu koll speċa ta' testijiet li jarfu kien tifejqiet b'saħħtek fostom taf kif testa zokkor pressjoni, triglycerides, bil-Malti trigliceridi, le, assolutament le, tal-kolesterol. Grazie ħafna l-Browns tal-appoġġ li dejjem ittuna, u ħanibdew bl-ewwel taħdita, bl-ewwel mistoqsija. Le tal-ajzbat un-bat najdu l-wara. Tal-ajzbat wara. Gabriel Lee, tafu Gabriel Lee? Gabriel Lee nafu, saqsa Gabriel. Gabriel Lee u kull għet mill-loggers tana u għaparti mit-tim tana. Xlaqtek liktar minn dak kollu li rajt dwar Oliver Friġġieri, hemm xi frażi li baqgħet miegħek? Mela, qed jitkellem biex nagħtu ftit kuntest għax għamilna proġett u kien riċerkatur u ħdibna flimkien fuq x'ħanażlu minn Oliver. Ta' proġett jismu illi kien tribut il-ħajja ta' Oliver, rajtu inti. Xlaqatni, laqawtuni ħafna affarijiet dak l-iktar proġett diffiċli li qatt għamilt. Għax iktar minn xħa tajt fuq Oliver mhux ħatajt. Għaxu kiteb ħafna, kien persuna li produċa ħafna xogħol u kien iħobb ħafna dal-pajjiż. Issa. Xlaqatni, ħana jidlek diffiċli meta jkollok poeta u kittib bħal Oliver diffiċli taqbad vers wieħed poeżija waħda li laqatni huwa illi da ma waqafx jikteb. Ġibda poeżiji, novelli, drammi, artikli u dak kien il-diffikultà. Fl-artikli tiegħu kitab affarijiet illi kitibhom 20 sena ilu għadna ngħidu llum. Dak il-booklet li kiteb
fuq il-politika fit-tmeninijiet għadu japplika l-lum, li għal fl-ambjent 15 senilu għadu japplika l-lum. Sar japplika iktar. Sar japplika, eżatt, u għandu valur akbar x'ma Importanti. Diffiċli li ngħid kelma, naħseb li ħan rispondi hekk illi in the sheer volume of work illi jagħmel bil-Malti, il-ġid li jagħmel lil-Malti, kemm lil-Malti aħna u kemm lil-Malti bħala lingwa, naħseb dak l-impressjonani aktar għax kont naf li kiteb ħafna ma kontx naf li kiteb daqshekk. Li kolli ngħid il-parti aħna qsamna l-ħajja tiegħu f'sekwenzi, poezija, xqal fuq il-poezija, fidi, fuq il-fidi tiegħu kien reliġjuż, kien reliġjuż ħafna. Il-politika, l-ambjent. L-iktar forsi parti li nemmen li baqgħet miegħi li dik ta' kif jitkellem fuq il-nazzjon Malti, fuq l-identità tagħna, ġifieri d-dedu dejnieh, waħda minnhom li tajt ibkiruh marida għax nħobbok bil-imħabba ta' tabib illi fik il-mart ifittex u l-mart sib. L-imħabba bida jara ta' tabib at one point, li jixtieq fejja ma tisib il-mart. Dik kellna ċajta bejnietna fuq is-salmi vjola, kiet jismani daħaqassa. Imma għajmin naħseb rispondejt. Tixtieq taqsam iċ-ċajta magħna? Ma dik kien biċċa fej Claire Tonna, nselli għal Claire, artista bravissima, kienet kanta salmi vjola, u kif kienet kanta Claire b'dak it-timbru kienet isa mill-play tibqa' tiftakar dik, allura qabel konna nintaqgħu kollha u nqosir inkanta salmi vjola. Dik kienet. Bħal meta konna nkantaw l-innu Malti u tiġi dik il-biċċa. Tikbir. Ma ħafna nies fortunatament kienu jifqu hemm. Kien inkluż. Mela, bħala direttur artistiku da saqsija Preston Carbonaro. Bħala direttur artistiku xem li jispirak jew influenzak? Arti oħra, f'sens ta' l-arti l-ħin kollu f'konversazzjoni, f'kollaborazzjoni, f'sens ta' l-iktar ħaġa l-ispirani f'dak l-ambitu u illi qed titkellem ma' artist li jixtieq jagħmel xi ħaġa u tara x'parti tista' tkun parti mill-programm u kif u fid-diskursata tinbidel. Però hija artisti oħra, ġifieri da bħal meta ħanuża l-analogija tal-isport, ġifieri jekk inti plejer tal-futbol, jispira kif jilgħab plejer ieħor, kif jiddefendi plejer ieħor, kif jattakka plejer ieħor. Naħseb li dik hija l-iktar ħaġa li tispirani kontinwament, ġifieri arti oħra. U jiena dak it-tip li poezija taf tista' tispirani għal teatru, pittura taf tista' tispirani għal stil ta' set, ta' da, ġifieri nħossni lucky li I'm easily inspired, dik vera nħossha, ringrazzja Lalla, li ħanabdu għajju. Illi nħossni ispirat faċilment. Ġviri, kull tip ta' arti, l-mużika t-ispirani, ma arti oħra. Għajta jgħamabdu ix. Talla. Xinti minn kelli xtaqt t-sir saċerdot un-bat eventualment ikkonkludejt li Lalla kif spiegawulna l-insara mux possibli li jeżisti. Le, jiena nemmen illi Alla huwa xi ħaġa huwa kunċett li ma nistgħux nifhmu b'dik il-faċilità u dawk huma metodi bħal reliġjonijiet oħra ta' nippruvaw nifhmu xi ħaġa, nagħmlu sens minn xi ħaġa illi ma nifhmux illi ma nix idea dwarha. Nemmen illi hemm sens li hemm li nara noti illi doqqu li xi ħaġa li nara kombinazzjonijiet li forsi mhux kombinazzjonijiet illi għalmenu nispera li hemm sens tajt li xħajġri wara. Jiena nemmen li daw l-ister tal-ġenna u hekk jgħinuna ngħixu l-ħajja ħafna isbaħ kieku kollu tfal sabiħ tgħidhomlhom. Però then again ma dik mistoqsija importanti. Tifla se tgħidilha meta tistaqsik fuq il-mewt. Ħanispjegala my trajectory, fis-sens ta' jiena t-tifla ma mittiex. Għax rida li, anke f'deċiżjoni mal-mara ġifieri, imma li rida li tkun konxja ta' f'xħat emmen, ta' sa' xorta għadu diffiċli ma ta' max nħobbu il-ritwal u il-ċertifikat tal-mawdi għadu importanti imma daw l-affarijiet nemmen ħajnbidlu l-Knisja bżonn tiġġedded, ġifieri aħna ngħidlek il-ġenerazzjoni ta' warajna tibda tgħix dat tiġdid tal-Knisja,
il-pożizzjoni ta' li ma titaqax daqshekk forsi antidemokratika u patriarkali. Però nemmen ukoll li tat ħafna l-morali. Nemmen ġifieri fil-moralità sekolari l-importanti li konna nafu x'inhu tajjeb, nafu x'inhu ħażin, tisraq. Noqdu dibattuha ħażin tisraq. Forsi għalik. Ma nitwildux, ma nemmx li nitwildu nafu li ħażin tisraq. Ma nitwildux. Le? Ma naħsibx li nafu. Le. Jien naħseb li- jien naħseb- kelb jisraq. Ma jħossix li fis-sens jiena jekk xi ħadd jisraqni jew xi ħadd jivvjolentani ħanħoss li dik xi ħaġa ħażina meta jiena nkun il-vittma tagħha. Issa inti, ġifieri inti meta kellek tu u kellek il-taħdejk li kellu ta' dama u inti rid titadama ħattielu? Bla dubju, bla Dak dubju. il-punt. Però mbagħad titgħallem naħseb fis-sens li jien naħseb li dejjem hemm din iż-żifna bej dak li huwa intrinsikament bioloġiku fina Mhux hekk, u s-soċjetà, speċi dejjem hemm dal-back and forth. Hemm ħafna U biex imur lura l-mirror neurons, naħseb inti titgħallem, meta inti tagħti pereżempju jien naf ikollok xi tajt l-iskola u tagħti daqqa lil xi ħadd u dat tifel jinfaqa' jibki. Naħseb inti ta' bniedem m'hemmx għalfejn l-għalliema tgħidlek isma' mill xi ħaġa ħażina. Il-mument li tara dak il-bniedem jibki għax inti empatiku, għax inti għandek il-fakultà tal-empatija tgħid jista' jkun forsi li nsawwat il xi ħadd mhijiex daqshekk idea tajba. Qed narak tħares lejn l-arloġġ. Le, għax dan huwa dibattitu interessanti ħafna fis-sens ta' hemm ħafna studji fuq feral children, tfal li jitrabbew fil-forest mingħajr ma rabbithom is-soċjetà u kif jiraġunaw. Li qed tgħid inti huwa veru minnu ma jimplika ma jeżistix il-ħażen. Illi jekk tħalli awtomatika kulħadd ħajibbilanċa ruħu għal dal-persuna li jista' jkollu l-guilt feeling, li jista' jkollu l-ħabba, illi jien nemmen li l-ħażen jeżisti. Anke, le, u jien nemmen li hemm min iħoss li hija xi ħaġa ħażina li pereżempju nisirqek. Però l-inċentiv biex nisirqek huwa ikbar dik is-sensazzjoni ħażina li nħoss ġo fija meta nisirqek. Allura ngħix bil-ħtija imma fl-istess ħin laqasatlek ir-roll. Imma daqs kemm hemm dak hemm min jieħu pjaċir jisirqek. Jew jieħu pjaċir ukoll, bla dubju. Issa jekk tgħinu l dak li tgħidlu sma' tieħu pjaċir, ma għalfejn tieħu pjaċir, forsi għax dik il-moralità sekolari qed ngħid l-importanti li soċjetà trabbi illi antropoġikalment, ma kienx hemm għalfejn tkun ir-reliġjon. Ir-reliġjon fl-aħħar mill-aħħar llum sir naġuna bħal Kant is the opium of the people, is a method of control ukoll. Illi m'hemmx għalfejn tkun reliġjon, ma jista' jkollok ix-xieħ l-idea tax-xieħ, le ġifieri jekk tara ċerti ċivilizzazzjonijiet ix-xieħ jew ix-xieħa jew da li qed jgħalmu il-moralità sekolari titrabba f'soċjetà naħseb li importanti sa x'tip ta' moralità varjaw ftul il-dan, ma dejjem kien hemm basics li jisma' ħażin toqtol li so dejjem baqgħu dik nemmen fiha, imma biex imur lura ma nemminx li l-idea ta' il-Kristjaneżmu bħala the only religion that made sense u li vera dak kollu li hemm miktub u li għalunna le. Nemmen fil-Bibja hemm ħafna wise stories, li hemm ħafna teatru, li hemm ħafna stejjer li għandna nitalmu minnhom daqs kemm hemm fil-Quran, fil-ister ta' Shiva, fil-ister tal-Buddha li hemm ħafna x'nitalmu. Hemm reliġjon interessanti ħafna ntqajt magħha meta kont l-Indja tal-Baħaj, illi temmen illi kull illi Ġesu, Buddha, Muhammad li kollha kienu b'xi mod profeti għal xi ħaġa li hija diffiċli tifhem. Xorta minn għalija monoteisti, imma kont mort f'dal-Lotus Temple f'Delhi. Imma ħedha ġivlhom il-ġurnata mhix faċli għalija ngħidha, mhix faċli xejn, tbatija kbira ngħidlek ma nemminx falla. Nħoss xi ħaġa ġvijina fuq aeroplan mbusu d-domna u di kon mort il-Palestina u mis-sejta ma fej għalu li sallab Ġesu. Għax jiena kon inħobbu ħafna l-idea ta' Ġesu sabiħa, l-idea tal-ġenna sabiħa ħafna. Ma tkollok min jgħidlek imma Ġesu għallek stess li ma tarafx il-persuna li tkun hemm su bidej għallu, l-idea ta' Ġesu bħala filosfu hekk interessani. Li ma nemminx huwa li jisma' hemm Alla u t-tifel tiegħu u dil-ħamiema u Jiġifieri napprezza li pruvaw jagħmlu sens minna, ma kien hemm ħafna nies ukoll li pruvaw jagħmlu jieħdu vantaġġ minna l-ħaġa. Jiġifieri.
Għand il-manux ta' Paċville immur ta' sikwieta l-ikla romantika mal-mara jew ma' xi ħbieb intimi tiegħi. L-impenn li jitfgħu f'kull platt huwa kbir u huwa rifless fil-kwalità u fit-toma. Bla dubju ta' xejn il-manux nirrakkomandah lil kulħadd. Jiena Alla u partikolarment Alla bħala Trinità li semmejt inti nara bħala speċa mod forsi letterarju, forsi metaforiku li nistgħu nifhmu nippruvaw tal-inqas nikkonċepixxu l-eżistenza fl-interità tagħha. Jien naħseb pereżempju il-missier li benu l-Ispiritu Santu huma il-missier huwa l-passat li benu huwa l-futur u l-Ispiritu huwa l-preżent. U naħseb li dik kienet l-analogija oriġinali u naħseb li daw kienu ġejja mill-Eġittu dik ġejja minn ma nafx minn fejn ġejja, ma naħseb li Alla jien dejjem rajtu speċa dan l-ispirtu li huwa intangibli li qed jipprova joħloq kważi to a degree koeżjoni soċjali li speċa huwa l-ispirtu li għadda minn ġo fik u jagħtik il-kodiċi morali biex nifhmu kollha kif għandna naħdmu ma' xulxin. Ovvjament jista' jiġi abbużat. Le, imma li ċortem ċertu element ta' maġija li qed nippruvaw bil-lingwa tagħna aħna kull kelma li ngħidu hija gidba aħna qed nippruvaw nagħmlu sens mill-kawas. Fis-sens da hija forma ta' maġija li sabiħ li nemnu. Fl-aħħar mill-aħħar imma l-esistenza hija maġija. Iva, u l-fenomenu tal-kuxjenza interessana ħafna miktar nemmen fl-idea jinnaf tal-quantum mechanics u relativity li inti hemm there's a sense in the past, the future u the present li b'xi mod dawn huma relatati l-idea ta' li għalek naraw da' deja vus, li għalek iktar nemmen f'dawk l-affarijiet milli f'dal modell li qed ngħidu ta' dal-Alla konxu. Kiku hemm Alla konxu, kiku hemm Alla konxu, mhuwiex Alla tajjeb. Kiku hemm Alla konxu li jaf x'inhu jagħmel, da li qed iħalli l-affarijiet. Jiġifieri jien nippreferi l-mudell li tgħid li isma' l-Alla mara Mother Earth. Neħdu sib l-ambjent, ara l-Alla il-Mike. Ara l-Alla f'dik it-tiġiġa fil-ġogaġġa, ara l-Alla fil-ħut, ara l-Alla fl-ambjent jmorru lura għal daw il-soċjetajiet li kienu jaduraw l-dinja maħna ipokriti, aħna ridu Alla jħobna. Imma aħna ma nħobbu xejn fil-madwar, aħna jekk jgħidu nagħmlu hekk nagħmlu xorta, kulħadd jiġbed leħ fis-sens ta' nara ħafna ipokrezija fil-fidi u f'kif il-bniedem jipprova jirraġuna l-eżistenza tiegħu vis-a-vis. Fis-sens hija sabiħa, nerġa' ngħid li tgħid jiena ħanejx wara l-immut, mela mhix sabiħa u ta' sabiħa tgħid il-tifla li ħatara n-nanna wara l-tmut, mela mhix sabiħa, ma jfissirx vera. Ma jfissirx li titkun skietu tgħidulhom isma' inti min tista' tara n-nanna li n-nanna mietet. Da sekk sar parti mid-dinja. Kif qed tinnegozja? Saret enerġija ma nafx. Ma nafx u għand biża enormi. Vera faċli. Enormi minna. Naħseb illi niprofa bl-stejjer. Naħseb illi kien hawn stejjer illi jgħinu forsi mhux kollha westernized u di diffiċli tgħidha fis-soċjetà tal-lum għadna aħna għandna iktar politikanti kollha tad-dinja, ħafna minnhom jemmnu falla jgħidu hekk falla u da. Ġifieri diffiċli li nieħu il-pożizzjoni, però nemmen illi llum il-ġurnata aktar ma forsi għax rajt xi affarijiet oħra u kif għax id-dinja bħalissa hekk. Kieku tgħid li x'tixtieq il-madoffi kemm nixtieq illi niġu għax ngħidlek issa ċert li hemm Alla għandi l-fidi ħammur sabiħ. Ma persuna waħda tqajt li jemmintu f'ħajti, Brother Lewis, illi jemmen sabar, ġifieri jekk rajt l-eżistenza ta' Alla fi bniedem, kienet fi Brother Lewis, li kien jgħixha li kien il-mudell ta' dak li qed jgħid u ma kelli ebda dubju li le. Brother Lewis. L-ewwel wieħed fuq xeluk da. Tani ħafna u niftakru li jgħid li dik ix-xejn bandira ta' Kristu jiddispjaċi li ngħid li qed ngħid, imma qed ngħidu b'responsabilità ta' ħafna ħsieb u ħafna mħabba lejn din l-idea ta' Alla ġust u hekk illi ma mhux qed nara aktar fis-soċjetà u fid-dinja tal-lum u għalhekk nemmen dal-affarijiet oħra u ħanajdlek ma nafx nemmen. Għalek ngħidlek li ma nafx rispondejtek li jiena agnostik b'xertu. Le jiena l-unika parti li għadha mhux ċara f'moħħi il-fatt li mela aħna għal-medda twila ta' żmien użajnieh biex ma taqbadniex kriżi esistenzjali bħala razza li ngħidu sma aħna wara li mmutu jew ħammorru Valhalla, jew ħammorru l-ġenna, jew ħammorru l-ġenna tal-Musulmani, speċjalment ngħidu l-Olympus u l-Pant. Speċjalment inti tajt
there is a point to life. Tipo, minar l-afterlife, inti tista faċilment tasal għal-konklużjoni li l-eżistenza ma fija l-ebda punt, speċta u il-biża tiegħi li jekk dil-ħaġa nispjega lit-tifla tiegħi ta' eta bikrija wisq, di taf tiżviluppa ċertu. Imma problema di taħraqni. Jien taħraqni ħafna, jien eżempju t-tifla musa nabata dottrina żgur jekk ma mettix, għax ħela ta' ħin kbir fil-fema tiegħi. Aħna nagħmlu d-dottrina, ma nagħmlux il-Descartes il-Sart qala di fis-sens tal-eżistenzjaliżmu. Il-bnedmin il-kbar net, li qalu affarijiet u vera għattawsijat jipruvaw kisru rasom, xqal Nietzsche, xqal Kierkegaard, xqal Wittgenstein. Aħna ma nitalmu forse meta mmorru l-università minn joġbu jgħid smaħna zal-filosofija x'forsi xizmu. Meta dawk l-affarijiet għalija huma importanti ħafna aktar mill-parabola ta' tlet ma nafxiex, ta' zerrija, tal-da, fil-sens ta' hija importanti wkoll, imma tan brainwashjaw. Imma meta kon żejt tan brainwashjaw, ġona lek nitkellem dil-passjoni fis-sens ta' brainwashjaw fuq waħda li tlift l-oħrajn kollha. Illi probabbli kont nagħmel iktar sens mill-ħajja kieku kont naf isma' daqalek, da ma kienx jemmen, da kien jemmen. Descartes kien jemmen, kien ma għalfej, orret, kien jemmen Descartes. U jibda jkollok daw istatajt li ma tfal, orret, forse mux ma tfal ta' 3, 4, 5, 6, 7. Imma jirrit iġi punt fejn nibdew naċċettaw li jisma jiena nemmen li kif sejrin ġviri postijiet oħra, ġviri l-ideja tal-ateizmu, qed jiżdietu. Importanti li jkollna dar konverzazzjonijiet, għax ma jistax ikun li kważi tiġi ikraħ kulħadd taħares lejn xi bl-ikraħ kien tgħid isma' jiena ħadd il-pożizzjoni li ta' ma nemmens falla ma nistax nagħmel it-tifla allura. Ma nistax li għadna hemmhekk imma. Le? Naħseb li għadna jiena. Ġifieri jiena ovvjament bħalissa ħarset tismanihom miex tgħix tibki. Fimt, ġifieri dik għax tibki, ma fis-sens sommi tafu kellim ta' maħadim ma xorta ma ġaħa meta ngħidha. Dik eżempju jiena mbagħad dak it-tip l-nanti qatt ma ngħidilha. Nawnanti ma tisimakx ġiviri. Imma għatma najdera x'asħaq fis-sens najdera di tanti imma jien naħseb l-importanti li tfal nibdew ngħidulhom ukoll x'qalu affarijiet oħra, reliġjoni oħra intuhom il-kuntest, issa mbagħad jagħmlu sens minn ħaġa humax li nagħmlu sens b'affarijiet li naħsbu illi huma ma x'qalulna ta' qabilna tgħid lil Allu ma the best story ever told. Hemm dak id-dokumentarju the story ever sold. Jien mhux dik jiena il-fatt li dejjem kellna dan il-mekkaniżmu biex ninnegozjaw li dejjem taf fl-aħħar mill-aħħar is-sens il-ħajja. Naqblu li possibilment il-probabilità hi li din kienet gidba, imma kienet gidba li tgħinna ninnegozjaw il-fatt li possibilment inti qed tgħix għal żopp għax fl-aħħar mill-aħħar ħatibni jinnaf karriera, familja, forsi kollok jinnaf xi naqra finanzi. Ma tagħmilx il-ħajja isbaħ dik. Iġvi jekk inti tkun taf. Il-finitudni hija imma sa ma tasal għal fatt li speċta hawn ħafna nies li jkollhom kriżi esistenzjali u qatt ma jirkupraw minnha biex jsiru nikilisti, nihilists u minn hemmhekk speċta they abandon all hope. It's very easy to intellectualize that and come to it. Issa jiena iktar fuq in-naħa ta' Kamu li għajlek isma' il-ħajja ma fiha ebda punt. Però il-fatt huwa minħabba li inti bniedem u għandek il-proklività s-suġġettività, mela inti tista' tagħti il-punt il-ħajja li tixtieq int, tagħti l-iskop li tixtieq int. Mek taqbad Kamu, ġifi Caligula, il-play ta' Kamu, meta ġifi hija fuq ġifi qabad dan il-historical figure, biss fuq meta nduna da l-ħajja m'għandix sens għandu dak il-line le famuż, dal-għodu qomt u għandi bżonn il-qamar jew il-ferħ jew l-immortalità. Qed jagħmel is-satra bil-fatt li l-bniedem qed jiġifieri Kamu jekk għal xi ħaġa fuq dal-affarijiet fil-fatt li l-verità hi li m'hemm xejn, imma li aħna qed nippruvaw nixtiequ il-ferħ, nixtiequ l-immortalità, allura qed ngħidu qed nagħmlu sens minn ħax ħanagħmel illum biex inkolli l-immortalità ħnivvinta din l-istorja. Imma li speċa il-bniedem kuraġġuż huwa li jaċċetta l-fatt li intrinsikament il-ħajja ma fiha xejn li jekk tqaxxar il-basla fil-qiegħ ma se ssib xejn. Però inti għandek il-kapaċità li tagħtiha skop, forsi inti tixtieq timpenja ruħek issir missier tal-Ossja. Dik li sono qua ta' Pino
li semmejt, dawk li taħdit vera interessanti ma' Father Peter. Father Peter kien mentetieġ li hija ironika il-fatt li kien assis, imma kien jemmen imma kien liktar wieħed li sema daw il-ġismu minn kont żgħir kelli imma jiena nemmen li fl-aħħar mill-aħħar ma nafx, ma nix ħanajdlek li m'hemm xejn, ma nafx John, ma hemm xi ħaġa, li responsabilità li ngħid hemm xi ħaġa li naħseb huwa li aħna li fallejna ftit bħala soċjetà hija r-relazzjoni tagħna mal-mewt. Li hemm soċjetajiet oħra li għandhom relazzjoni jisbaħ mal-mewt, ġifieri iktar l-Indja, Varanasi u kull tal-mewt huwa kull tal-mewt li jitraxxendi s-superstizzjoni? Sa ċertu punt, fis-sens ta' ma l-biża mill-mewt, Inta għandek biża mill-mewt? Għandi biża mill-mewt, l-immut qabel ma nixtieq nagħmel l-affarijiet li nagħmel, għandi l-ħaġa ġofija tempus fuġit ngħidilha fis-sens ta' l-ħin kollu naħseb li l-ħin mhux ħajbqa' l-ħin biżejjed. Għandi biża bil-mewt, għandi. Xi beżak dwaru, ġifieri li ma tilħaqx tagħmel dak kollu li għandek. Naħseb dik primarjament li ma naħaqx l-affarijiet kollha rid ngħid il kulħadd li ma nixtieq li għandi biża mill-mewt għax nemmen li daqshekk the end. Ġifi forsi dik l-ikbar x'ismu li tagħti valuru kollha li qed nagħmel ikbar. Issa jekk wara nitwilet asfur, nieħu pjaċina dik il-lallu mela kellhom raġun twil tasfur. Jekk wara mmur il-ġenna u nara lil daw kollha nħobb tant l-aħjar fis-sens ta' imma Ma għaddu għal-parti li mis. Luis Baldacchino, mux il-parti so, mistoqsija li mis, ma patrun, Sean Dash, kelli xorti naraħ jaħdem jidderiġi mill-viċin ħafna. Personalment, naħseb li u bot liba. Ġenju artistiku għallek. Ġenju artistiku? Min kull angolu. Naħseb, forse rak il-ġim, jawek? Le. Mela, jekk biċċa xogħol ikun id-deriġja u immur nara. Incidentalment l-aħħar xogħol tiegħu fil-ħabs ma rnexxilix naraħ u jiddispjaċini. Dak mhux tiegħek, dak aħna Teatru Malta kummissjonajnieh imma d-deriġja Viktorjakonu tu biferi ġifieri ma jkun. Mela għadek fiċ-ċans li tara x-xogħol kollu ta' Sean. Jiddispjaċini għal-mewt. Domanda, għaliex jaħseb li ftit huma l-artisti lokali ta' kull ġenru li jesprimu il-kritika tagħhom politikament u jekk għandhomx l-artisti jkunu aktar pubbliċi fil-kritika? Mela, għaliex naħseb li hemm ftit u għaliex għandhom xamluha. Number one, ringrazzja ħafna fis-sens naħseb li faħħarni naqra żejjed u t-tifħir żejjed dejjem ħażin ħafna. Ma taħsibx li inti ġenju artistiku? Nixtieq ħafna. Le, naħseb il-moment li nibda naħsibha. Naħseb nibda nagħmel il-frejjex. Le. Ġenju artistiku fis-sens jgħiduha fil-każ nies wara l-affarijiet kollha inkurament. Le, ma naħsibx li jiena. Taħseb li ġenju titwielet jew hemm element ta' trawim? Le, titwielet. Ġifieri jiena nemmen, le, fis-sens again, minn ta' falsa tajani, nemmen li għandi talent li il-talent huwa ma tixtrix bil-flus u ma trawmux. Fis-sens trawmu ħafna, imma t-talent huwa talent, fis-sens da, again, l-analogija hekk hija l-isport. Tista' tilab il-futbol kuljum, imma x'issa tkun Maradona. Sawa. Ġifieri tista' tipprova kemm tipprova t-talent huwa ma tixtrix bil-flus. Issa biex nirrispondi d-domanda għalfejn naħseb li għaw ftit, ifimni, hemm risposta ovvja li għandek ħafna, aħna ngħidu l-arti tiġi sussidjata. Allura hemm dik il-forsi realtà li jisma' jekk inti qed tieħu xi ħaġa li ma tikdimx lit illi qed tikol minna. Jew inti parti minn tim, allura timxi ma dak it-tim, ġifieri naħseb li hemm dik l-idea wkoll, però jiena ma naqbilx jien kifat ma naqbilx ma dil-bżonn tal-artist li niġġeneralizzaw li l-artisti huma persuni differenti ħafna, ġifieri l-artist irid ikun attivist li għax attivist kważi u artist aħjar ma ta' mis-sens fil-fema tiegħi. Kien hemm artisti li kienu Wagner kellu nazi feelings qabel ma ġew in-nazi. Kien hemm artisti li kienu naf, Hitchcock ma kienx xi artist pjaċir taħdem miegħu għax kellu ħafna ma kienx attivist, ma kienx jitkellem, fimt, ġifieri din l-idea li għax l-artisti se tiġi ħaġa Malta jridu jitkellmu,
Naħseb illi nipreferi nagħmilha fuq l-influencers, fimt? Jekk inti influencer għandek responsabilità, x'inti influencer, x'inti qiegħed għandek ma responsabilità żejda fuq l-artist ma naqbilx ma ħassa ċertu punt. Nemmen l-artist għandu ikollu post fis-soċjetà ta' li jista' jitkellem fuq affarijiet oħra wkoll, imma jista' jkollu kull opinjoni. Is-silenzju sta tkun waħda minnhom. Ġifieri naħseb għalfej għaw ftit. Naħseb dawk huma raġunijiet li nista' nagħti at this point fis-sens ta' jew hekk jew inkella ħafna kif qed ngħidlek illi ma jaħsbux li l-vuċi tagħhom hija b'saħħitha biżżejjed jew li worthwhile jieħdu il-kedda illi jitkellmu għax ma jħossuhomx illi ħajamlu xi differenza, tista' tkun valur ukoll. Jiena nista' nitkellem fuq personali fis-sens ta' jiena meta ħassejt bżonn li nitkellem, provajt nitkellem. Hemm affarijiet li tipprova tibdel minn ġewwa. Jekk inti għandek il-fakultà tibda minn ġewwa, għandek responsabilità tagħmilhom minn ġewwa. Nispera rispondejtu. Is-seamless qed jaħdmu lid-dar. Daqshekk napprezzah xogħolhom. L-għażla tal-ħami hija wiesa, il-kwalità hija għolja u r-reqqa li bija jinħadem ix-xogħol impressjonani. Meta oqra ħbieb jeħtieġu xogħol ta' dan it-tip, jien nibgħatu man seamless. Naħseb li jien naqbel miegħek ta' ġifieri l-artist m'għandux obbligu li jkun attivist. L-artist anzi kważi kultant meta l-artist ikun wisq meta jippontifika wisq kważi jitlef il-valur artistiku jisir kważi unikament politikant. Imma l-linja fina. Aw min jara dejjem plus li kważi mbagħad jibda l-valur tal-arti tiegħu tiżdied mhux għax l-arti fil-verità iżdiedet. Imma għax attivista tiegħu. Naħseb li bla dubju ġifieri nkun ipokrita tkun ngħidlek li m'hemmx post biex l-arti wkoll ikollha biex ta' xejra attivista, però mhux unikament. Le, u naf x'inhu jgħid fis-sens aħna fejn huma id-De Andre tagħna, l-Bob Dylan tagħna, l-Giorgio Gaber tagħna, anke mużikalment. Fis-sens għandna u l-Birkuni ġieli ħarġu hekk imma u fuq it-television għandna dal affarijiet neqsina, ġifieri anke il-punt tiegħu interessanti mhux biss iktar jinteressani dik id-domanda mhux fuq l-attiviżmu tal-arti x'ħareġ jgħid, imma fuq l-arti per se. Ġifieri l-arti, għalfejn l-arti ta' protesta, l-arti meta ngħid il-prodott, il-play ta' protesta, il-poeżija ta' protesta ġismu. Għandna ta' mhux m'għandniex, ma nemmen jista' jkollna ħafna aktar hemm. Mela, Ivan Xkluna qal tixtieq għandek 33, ma nafx minn fejn ibteddi. Ma għadx li għandi 33, ma fux minn fejn ibted. Jien għandi 35 twilid fl-86, alright? Taħseb li il-Maltin għandhom apprezzament ta' teatru jew minoranza żgħira ta' popolazzjoni tesprimi interessu ta' attendi, dejjem l-istess nies li tħaddidni ġale, nistgħu ngħaddu għall-imis. Grazzi xorta. Ivan, mistaqsija di? Da Ivan ukoll. Mela, taħseb li l-iskejjel li fl-iskejjel l-arti għandha tingħata iktar prominenza bħala għażla ta' karriera? Hawn mezzi biżżejjed biex wieħed jistħarreġ jew bil-fors trid tistudja barra li żgur huwa ta' benefiċċju biex tilħaq livelli professjonali. Jeżistu biżżejjed fondi u opportunitajiet għan-nies fil-qasam biex wieħed nasb li qed jistaqsi huwa wieħed għandu jekk jażel li jaqbad karriera artistika hawn fejn jimraħ u għal daqstant fl-iskejjel għandna inrawmu tfal biex isiru artisti. San rispondi l-ovju, Iva, mela, naħseb li huma żewġ affarijiet separati, mela ħanibdew bl-iskejjel. L-iskejjel hemm problema kbira li hemm nuqqas mhux ta' artivista tal-talim kreattiv in general, fis-sens ta' kemm biex nedukaw is-sensi biex jaraw l-arti u kemm biex jikkonsidraw li jagħmlu l-arti. Ġifieri importanti illi daw jitlu, ma di qed ngħid xejn ġdid ilhom jgħidu ħafna nies qabli, mhux biss jitlu fis-syllabus imma li jkun hemm nies ġo l-iskejjel li qed jagħmlu dal-affarijiet biss. Ġifieri jiena ma naqbilx li ma jkunx hemm li jkun hemm grupp li joqgħod idur l-iskejjel imma għalfejn m'għandniex persuna li tieħu ħsieb dalat tal-edukazzjoni tat-tfal. I mean jiena eżempju wieħed minn da li tkellem ħafna fuq huwa Sir Ken Robinson, ħalli nagħmilux kont studjajtu nagħmel tkun żgħir. Imma hemm ħafna riċerka, ġifieri u xjentifika ta' kif it-tfal ikunu aħjar jekk jisfnu, mhux aħjar qed ngħidlek fis-sfin, aħjar fil-mezz. Hemm ċerti tfal li huma aħjar mill-mezz, fis-sens ta' llum il-ġurnata Ken Robinson kien jgħid kellu dal-aneddotu famuż li kien jgħid kienu ħajtu għall-primli
tal-ADHD ma ridet tisfen. Ġifiri, Xu wassal ma xinu il-nes bej jisfin u l-mezz? Għalfej xaħt għax li jeti pratika l-arti u f'daqqa waħda jisir tajjeb Għax fil-matematika. hija proven li inti if you practice arts li s-suġġetti l-oħra ħatkun ħajkollok fakultà li tkun aħjar fihom, imma il-mużika hija mezz. Il-mużika hija fis-sens ta' Fiha element ta' mezz. ta' Niżaġera, imma l-punt tiegħi huwa li ma narax xejn li qed jisorprendini li jekk inti titgħallem strument ħajjejnek fil-mezz jew f'affarijiet oħra jekk inti titgħallem il-teatru ħajjejnek fil-lingwi. Da dija ovvja għalija, ġifieri huma għadna ma prezzajniex wis minħabba wkoll il-ħin li għandhom l-iskejlu hekk, imma le m'hemmx biżejjed assolutament, ġifieri tfal idumu biex ikunu jafu xi ġifieri teatru biex jieħdlu ġo teatru, hemm bżonn hemmhekk ukoll bidla radikali. Tiġi lura mbagħad hekk hemm bżonn imorru barra, tajjeb li jmorru barra, però qed nirriskjaw brain drain li jibqgħu lek barra li hemm għalfejn imorru barra hemm dawn l-scholarships tajbin, imma nippreferi li namlu institutes li naqbelu li dawn l-institutes ikunu international institutes in collaboration. Qed nipprova naġġel biex ma ntawwax ta' Ġon. Le, bro. Tħoss dil-urġenza spiex ta' mux. Tipo li minn kellu jitfilu, t-filu għara 10 minuti, fija jibqaw. Le, ġviri, diki jambat storja oħra, meta twassalhom sa meta jkollhom 16 daw x'inhu l-aħjar morru jitrenjaw barra, tgħinhom tagħmel l-scholarships biex imorru barra, jew ikollok institut tajpaw li jżommhom. Jiena nippreferi t-tieni. Li kollok istitutaw? Ma taħsibx naħseb ma hemm vantaġġ kbar li tmur tistudja barra minħabba li għandna aħjar ma nkomplix niddibatti miegħek għax vera ħantawlu. Imma naħseb huwa ta' benefiċċju li inti toħroġ barra u tiltaqa' ma' firxa ħafni kbar ta' mħuħ kreativi u inti qed dialoga ma' iktar idejat. Ma tista' tagħmilha Ġon, tista' tagħmilha bil-istitut għax inti tista' tgħid ismara inti hemm bagħad ħadbathom sitt xhur naħa u programm ta' korrespondenza. Tagħmel id-daraw. Ħanajdlek da bħal meta wieħed jiddibati jisma' jibgħat il-plejers ta' namel ħafna noġi ma l-sport, naf, ma batom ma klabs barra, vera tajjeb li batom markaz barra, pero titla talent tajjeb tijak t-tibatu kollu barra. Huma ġis vizjoni differenti li jista jkun, li inti tajtara l-ewwel 10 snin, ħani profu namet, kemm jista jkun barra, li jina jkolli, u narġan ġibom, palma jamlu, jow inkella tajt isma ħanamel il-kors u palma jamlu t-tobba jmorru jamlu dik s-sena barra jġulura. Il-problema li għazbissem dal-ħsib, memx Għatmalt, għajt xie xorta ta' politika li qed tiġi imħejja jew żviluppata biex naslu għal dan il-punt. Minn dik ilha msemmija anke fil-politika kulturali u li ilhom involuti nies fiha u hekk tkun msemmija ma peress li hija interdipartimenti lu hija ministeri differenti, nies differenti nies jinbidlu biex issir sew naħseb illi hemm bżonn aktar u aktar ħsieb. Issa qegħdin f'pożizzjoni ħsieb jew aktar azzjoni, jekk qed tagħtu speċjal idea ħsieb u azzjoni. Ija ma t-nejdajin, f'sens ta' tittaqbel, tiġi maqbula ma' dawk li jemnu li jisma. Diġa għandhom ħafna tfal fuq il-plat, diġa għandhom il-syllabus, jekk iridu jmorru privat għal dal-affarijiet. Dil-idea ta' artisti duru fl-iskejjer, artisti fl-iskejjer, hemm ħafna xisiru, qegħdin f'pożizzjoni ħalli nagħmlu għax issa għandna aktar artisti. U jekk hemm post fejn nistgħu nħallsuhom biex jagħmlu xi ħaġa biex nikreaw aktar udjenzi, huwa ġol l-iskejjel. Ġifieri hemm ħafna opportunitajiet qed nispera li fi żmien li ġejjin nutilizzawhom u noħduhom. Taħseb li għandu jitnaqqas l-intħil żejjed mill-politiċi f'attivitajiet kulturali? Nasbaw qed jirreferi għal Malta Film Awards li kien sfila ta' ministri u political appointees. Ma taħsibx li hi counterproductive li kolli xi festival jew awards kif għadna kif rajna li jkun miżawd bil-politiċi jew dis viċin tagħhom. Iva, fis-sens ta' dak il-post, dak il-palk kien tal-artisti. Ovvjament il-problema hemmhekk li kienet ħafna ministeri, kulħadd irid juri tiegħu, kulħadd irid juri l-involut. Aħna għandna vizzju li dawn l-affarijiet. Aħna għandna nuqqas ukoll ta' rappreżentanza tal-makers, fis-sens daw l-affarijiet is-soltu awards, eżempju inti jaqbatinna fil-Oliviers, u daw ikun hemm theater council, ikun hemm gruppi li qed jitmexxew mis-settur stess, mhux mill-Gvern ċentrali. Aħna dik nieqsa. Allura l-Gvern ċentrali qed jipprova
jagħmilha hu. Ovvjament, il-Ministru jekk qed jara l-flus ħarġin mill-budget tiegħu ħejprova jiġi biex jieħu ċertu traction illi hija normali ngħidu kif inhi. Il-problema meta jieħu Ma jiena fil-fema tiegħi xi ħaġa li ġiet li mhijiex normali li ġiet normalizzata, mija normali mkien madwar id-dinja. Hija normali x-xewqa tiegħu, ma jfissirx li jien għandi naġġievola x-xewqa tiegħek. Li għat li hija normali li meta Ministru anka barra qed iħallas il-Ministru tiegħu għandu kontroll fuq xi ħaġa ħajjipprova jieħu traction minna, il-problema għandu kontroll fuq di. F'sens ta' li ID li daw saret mill-film mill-industrija stess. Council, mill-industrija stess, mill-dali. U jasra kien hemm, ġifieri naħseb ftit ta' mort u meta mort kien tajjeb, pereżu kien hemm il-Valletta Film Festival. Valletta Festival ħasra kbira li waqfu. Li kienet issir tajjeb, kienet jikber minn sena għal sena. Kienet jiġi mejjun mill-Kunsill tal-Arti kif ukoll minn għalija xi entitajiet privati oħrajn. Biex ta' ma fundawx sena minnhom u mbagħad f'daqqa waħda ħarġu bdaw il-Malta Film Awards, f'daqqa waħda qed naraw xeba politiċi biex dak kif qed tajt inti ta' ġifieri, ħwejjeġ bħal daw għandhom jiġu mmexxija mill-filmmakers, minn nies li qed jipprattikaw li anka f'daw il-bnadi jinfiltra l-partiġjanizmu, speċa l-politika partiġjana, dil-parrokjalità li jisma' jiena tfajt il-flus hawnhekk ma rrid nidher. Naqra meskina, naqra, biex ta' imma naf ebda stat fil-punent li l-istat jorganizza l-Malta il-Film Awards tal-madwar. Li jorganizzawhom l-Institute u l-Makers Work, dik eżatt li qed ngħid li l-problema hija oltre minn hekk, fis-sens the moment li the ministry is involved in organizing jew nkella li hemm interministerial collaboration biex tiġi organizzata anka tru entità bħal Film Commission u Malta xorta qed tagħti fini għal dat tip ta' deċiżjonijiet illi wkoll għandek nuqqas forsi ta' direzzjoni artistika fis-sens ta' l-awards fihom infushom fimt kienu ma jagħmlux sens illi jekk għandek dak il-boycott prova solvih l-ewwel mhux inti issa dara forsi u anke l long term, issa sena dieħla x'ħanamlu. Nistgħu 20 sena biex dak it-tip. Mhux serġa' jsir. Eżatt. Imma il-ħsieb tagħha ġifieri apparti li ħela ta' flus madornali. Ekku, li setaw jintużaw postijiet oħra. Il-biċċa li qed tuża l-kelma intħil fis-sens ta' dik hija interessanti għalfejn il-politiku qed naraw bħala intħil kontinwament. Ġifieri ideal il-politiku mhux intħil, il-politiku għajnuna. Dik irridu naraw, dik irridu nippruvaw nsolvu kif il-politiku jista' jkun ta' għajnuna għalhekk semmejt l-ewwel il-Ministeru tal-Kultura ma jekk hemm l-Arts Council u hemm l-entitajiet. Kif se nirrelataw mingħajr ma nidħlu f'dal-problemi. Ġifieri hija problema ma then again hija kif għad l-ewwel fl-aħħar mill-aħħar huwa l-individwi kif jitkellmu u kif jippruvaw isolvu biex jagħmlu sens minn affarijiet u jagħmluhom aħjar. Tista' ssaqsih anke fuq il-ġlida li kellu ma' Mario Filippa Zoppardi, ħanaħsibha ftit. Naħseb issa l-punt li nista' nfrew iskien. Isu tiegħek ħabib tiegħi. Tgħidlix lilek lejl sieħ tistana biex tistaqsini? Le, ġest tistaġġel il-bżonn. Gleda jkun li of service. Trid? Tixrob xi waħda jkun tannik. Mistoqsija li miss? Kellek xi ġlida anke ma' Mario Filippa Zoppardi. U li issa d-dietu ila ħafna ġimgħa x'noqgħod nirġukur. Ġejtu fl-idej? Le, ma ġejniex fl-idej, u sabba daqsxejn dak. U sabba daqsxejn? Le ħanajdlek ara, jiena għamilt żmien twil naħdem ma' Mario Filipp. Il-fatt li mbagħad deċidejna li toroq tagħna inseparaw kienet ma kienx ħaġa waħda, it was the straw that broke the camel's back, kienna viżjoni differenti, bdejna ma naqblux f'ħafna affarijiet, imma kien hemm xi ħaġa li ġrat. Nista' nsemmija insomma, ma ħanajdlek storja ħelwa malaj. Darba Mario Filipp konna qegħdin fi play u kienet nisimha sibna żejt di ta' wine flask di play inkredibbli ġon, qalet affarijiet qabel ma saru li kiċ Kembri ħajmur minn wara dar Joseph Muscat jiftijem mal-business illi Daphne sa tiġi eżiljata u kważi ġifieri kellna xena fejn qed tiġi maqtula. Anyway, play interessanti ħafna.
U da qabel flima sena saret di. Qabel da kollu ġi 2016, le, xinnajt. 16? 15-16 xaġi. Anyway, u d-dereġejta jena insomma u kienem di xena u kienet twila l-play u marru fil-biddeġi li jaqtaħħa u jena marriċ u jena marriċ kienem da xej tension u spiċċa qataħħa kċelatriċi u dik hemmhekk bdiet da xej tension u ġilet ma' Wayne u bdejt l-nġiblek il-pulizija, bdejt ngħidlu li marru tivvintax ġiblu pulizija. Ġiblu pulizija għalfej. Jekk jidħol fit-teatru, kienet ċaġek. U l-għada, mort teatru jena u nara l-pulizija mal-bib tal-Manuel. Il-Madonna ġabu jien. U mur preparajt il-kulħat, għajkun għaw kjas, saġi Wayne u għafu pulizija. U bat nisma u kien il-pulizija għat jistanna l-banda ħataddi. Tal-ċismu, konna panikjati kolla ġviri, full-da minna lina ħataddi. Anyway, għaneddu tużaj. Imma bitturi u koll il-fatti. ħana għedlek, kienet iktar kwistjoni ta' punt ta' on air half sens ta' jina kien id-deriġijena u kena xinajdu għax konna d-ċina fuq softoj. Kienem softoj kbir fil-play ħabbilna ħanirba, kienet bat marjet tajjeb, kien jumej qabel ma niftħu jina rrittu u marriċ, pero kienet u kol frott il-vizjoni tana bdiet tinbidel, dak iż-żmien konna naħdmu fuq proġett ismu Staġun Teatru Malti, mbagħad jaħdem fuq illi jiena kont nemmen illi kellu valuri li tuża awturi ġodda, tuża nies tiġġib sinopsi hemm proċess, lum il-ġurnata tjagħmel ħafna affarijiet u stess u jara da ma kontx naqbel ma kif imbagħad bida jirraġunaw jiena nemmen illi Mario in film and television satajati naqra Malta ħafna inqas fit-teatru, ġifieri teatru ta' Mario film ma jaġobnix. Nemmen li ma jaġobnix, mux ħana nitkellem fuq il-persuna, fuq il-prodott, imma għandu play tajba mens, play ktibba naħseb li waħda mill-aqwa plays l-għandna bil-Malti, Sulari fuq Strada Stretta. Li waħda? Sulari fuq Strada Stretta. Hija kummedja vera tajba, jiena kont fiha vera naħseb li hija play tajba. Però il-bqija teatru tiegħu najmin Mario telaq minn hawn u raġaġi minn għalih il-teatru għadu teatru li kena fil-late 70s, 80s, fimt ġibiri, daklat. Għamel żmien kien jisma man bat. Ġibiri tani l-opportunitajiet anka fil-film, uħdimna fl-imkien, imma ma naqblux bħala karattru, għax jena għambatek fil-teatru naf li inti tifhem minn daqsek u tifhem daqsek, ġibiri l-arroganza, jena I can handle arrogance, fil-sens jek ħammur nkellem l-Quentin Tarantino jkun arroganti miegħi, fakin għalla Quentin Tarantino għandu daċi, imma mux ħammur nkellem l-ċikku, għet kellimni fil-film u jkun arroganti miegħi, fil-sens ta' dik ma taħiġ. So, bimna ma nidħol f'dettalji, ma naqblux fuq varji affarijiet, minn politika, minn kif wieħed jitratta l-attur, minn kif wieħed jitratta d-direttur, minn kif wieħed ma naqblux fuq ħafna affarijiet. L-istil ta' statajt l-istil. Ta' mġiba. Naħseb mertaħ. Mela, qabel ma nagħlaq. Ta' vera, bro. Għandek xaġa xi żid? Le, skużawni jek ħattilkom ras. Namlu l-biss. Le, anzi, ħat pjaċina jmin nispera li Bro, il-play għaxa ma nafux jek il-play ħatkun ħarġet qabel, jew wara dal-podcast, jew waqt il-podcast. Il-play ta' Drago. Eżatt, ma nafux fejn ħankunu qegħdin li ma hija play interessanti ħafna differenti mis-soltu l-namra xija monologu. Allora memx dak il-komod. Monologu in conversation ma' ħafna affarijiet, ġiviet nużaw sound recording, visuals, Charlie Kauki fit-team. Charlie Kauki minnhom? Charlie Kauki hija mara. Hija mara, hija artista audiovisuals, tagħmel films, dokumentarju hekk. Qed nieħdu pjaċir, minn il-karattru ta' Tony l-Ingilterra, Maltese in London, xi ħadd mill-belt li sar wieħed mill-leġendi ta' snooker, tieħu pjaċir tagħmel teatru li għandu dik it-tip ta' ruħ. Sem nista' ngħidlek at this point għax għadni fil-proċess bħalissa. Jien ukoll hemm niġi nara, mbagħad ngħidlek x'naħseb. Grazzi tal-li kont magħna men vera ħadd ma kontx nobsor li inti daqstant enerġetiku.
Ma tatix dik l-impressjoni. U inti għaxit m'intix daqshekk front facing, allura speċa inti dejjem speċa narak s-soltu tkun isa qed tokkupa dal-ispazju fejn qed tosserva naqra lil kulħadd u għajla smajtek titkellem naħseb fil-verità. Fimni, saqs il-martijiet għedek najt ħafna, ġiviri, jiddependi fil-kontest li rajtni. Ma napprezza ħafna li tajt ukoll vuċi l-prattikant fil-ħamna fit-teatru, li forsi mhux mainstream, u film u television aktar, imma grazzi. Kontent ħafna li ġejt. Mela, qabel ma nagħlqu nfakkarkom, is-sosten tal-patruni tagħna huwa wieħed indispensabbli għal daqstant minħeġġiġkom jekk tixtiequ li xogħlijiet bħal podcast u l-ħwejjeġ kollha l-oħrajn li qegħdin nagħmlu fil-futur qarib ħanibdew nagħmlu anka l-avvenimenti, speċa inaqdu ma' il-komunità l-lum għandna uħuta u hekk magħna li baqgħu magħna mill-bidu sal-aħħar taħdida ta' kemm 4 sigħat. U issa ħamorru nagħmlu l-icebat jiġifieri fadlilna nofsi oħra u hekk. Każwali ta' faħħil ostja. Patreon.com/John Mallia, hemm saffi differenti ta' speċa kif wieħed jista' jkun patrun minn Stilla Leġendi Champions u Bros. Like, subscribe, etc. Grazzi wkoll lill-sponsors tagħna li wkoll jagħmlu dan kollu possibbli. Il-Browns, il-Seamless, il-Derek Meats, Free Hour Manux, EMS, Lavazza Tronics, Garmin, E-Cabs, Franks u Kutriko, like, subscribe, etc. Lejli tajib, guys. Ciao.